Nid-defaw ngħidu kemm għall-buzz. Mill-waħda neħbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Podcast tal-ġod! Fuq il-Podcast tal-ġod! Mela, tlaqna? Merħba għal-episodju ieħor tal-podcast. Illum fl-istudio miegħi għandna lil Josef Buġeja li huwa segretarju ġenerali tal-General Workers Union. Ma' Josef se nitħatted dwar bosta ħwejjeġ ovvjament relatati mad-dinja tax-xogħol kif evolvit, però ħanħarsu b'interess partikolari lej studju li sawar bejn il-Moviment Graffiti, l-Alleanza kontra l-Faqar u l-General Workers Union kif ukoll l-Unjoni Ewropea fejn ġie studjat x'inhuwa in-National Living Income. Qabel ma nkomplu, nfakkarkom li dawn huma l-azzjendi li jagħmlu dan il-podcast possibbli u għaldaqstant inħeġġiġkom tappoġġjaw l-azzjendi li appoġġjaw lilna. Dawn huma il-Maple, il-Jobs in Malta, Derek Meats, Browns, Welby's, Kutriko, grazzi ukoll il-Garmin, Yogiti, Festival tal-Ktieb, E-Cabs li by the way nfakkarkom jekk għandkom il-pets, l-annima, inti ġieli Wiz. Tal-pets? Tal-pets għamilta. Xejt, għandek lep, tażel selection tal-pets, iġi għalik, tal-ħafuq wara, kumdita tajba ħafna. Ovvjament, il-xufer kun pet lover, kieku ma jtikx il-servizz. U kif kien? 1 to 10 servizz? 10. Min tellajt? Il-kaja, kelba mżajra. Imdaqsa, storbjuża u mfizdat il-kazzejiet. Zaħira. Mela, grazzi u koll l-Credit Info, tabilħaq, il-patruni. Il-patruni huma s-sinsla ta' dan il-podcast u jekk intom tixtiequ tkunu parti minn din il-familja li tiżgura l-podcast ikompli, patreon.com/John Malija, parti li tkunu prezenti hawnhekk issa aktar ma jmur aktar qed norganizzaw attivitajiet għal patruni u dejjem buzz straordinarju u aktar minn hekk tkunu qed tiżguraw li dan il-proġett jekk hu dejjem qalbkom ikun jista' jitkompla. Daqstant patreon.com/John Malija biex ittuna daqqatit. Ara tlaqna. Ġu, kif aħna? Tajjeb. Merħba. Grazzi. Sirt nafek il-bieraħ, bnidem vivaċi għall-axħar. Meta staqsejt naqadwarek ma' Matthew Borch tal-Alleanza kontra l-Faqar, għalli sħassib xi tajdak miegħu. X'ma nifux. Għalli jek. Bnidem divertenti għalli. Mela, għal minn ma jafeks biex għatina naqra spiega tal-rwol tijak fil-union xinu. Mela jina segretarju ġenerali, l-ola pozizjoni, ġifiri legalment kollox responsabli jina, kull ma jiġri, jek xaħat minn ta' taħti għamil xaħġa jina rrit imbat il-konsegwenzi dejjem. Pero l-union hija mamula minn ħafna nies u kullħat jiġbet l-istess effert. Issa ġifiri għandek it-tmexxija tal-union li ssir kongress nazzjonali kull 4 snin. Għana pal organizzazzjoni bottom-up, ġifiri il-membri itellaw id-delegati, id-delegati itellaw il-segretarji, il-segretarji flimkien ma' delegati itellaw l-amministrazzjoni tal-union. U aħna kollha elettivi. Sawa. Issa, ikollok posta. Elettivi, ġifiri inti għaddit proċess elettorali. Ija, mela, kull 4 snin. Ok. Kull 4 snin niġu eletti. Issa, fil-fat, kenna kongress waqt il-Covid u posponejni minna li ma stajniex namlu għax delegati għanna bejwet u ribit 800. Sewa. Issa, mela delegati, kull posta xogħol ikollu numru ta' membri, ikollu delegat, skont kemm ikollu membri jkun hemm delegati, dawk id-delegati mbagħad ikunu maqsumin f'taqsimiet, għandna 8 taqsimiet, plas 2 taqsimiet oħra, 8 huma skont l-ekonomija tal-pajis. U 2 l-oħra huma waħda pensjonanti u waħda taż-żgħażagħ. Issa. Iġviri, mela, daw 8 mid-delegati, daw maqsumin f'daw 8 faxex għatli? Eżatt. L-rwol ta' delegat x'inhu ġviri? L-rwol ta' delegat huwa li jirrappreżenta l-interess tal-membri ta' tal-post tax-xogħol partikolari. Sewa. Ġifri jekk għandek 80 membru għandek 2 delegati. Sewa. Ġifri ma' kull 40 għandek wieħed? Eżatt, bejwet u ieħor. Issa,
Inti mbagħad ikollok postijiet li jkunu żgħar ma jkunux. Ħana saqlek naqqa Mike, meta nċaqla għalek il-Mike ta' tix gas, inti kompli ma nirranġaw għana. Issa, mbagħad inti meta jkollok id-delegati dawk ikunu maqsumin f'kull taqsima. Għandna 8 taqsimiet, għandek taqsima marittima u avjazzjoni, għandek taqsima kimika u enerġija, għandek taqsim ospitalità u ikel, għandek taqsim oħra li hija korpi disciplinati, għandek taqsima gvern u entitajiet pubbliċi, għandek taqsim oħra metallu kostruzzjoni, għandek taqsima professjonisti u taqsima teknoloġija u komunikazzjoni li jitaqalgħu taħta. Kombinazzjoni. Kif kien jaqdigom dajjel? Le, u xieqot il-segretarju tagħhom. Issa, mbagħad inti meta għandek daw it-8 taqsimijiet kollha id-delegati tagħhom jeleġġu segretarju li jmexxi t-taqsima. U membri fl-eżekuttiv li jmexxi t-taqsima. U kollu mbagħad għandek il-kunsill. Segretarju wieħed kull taqsima. Kull taqsima. Sewa. Issa, mbagħad għandek l-istess nies jeleġġu l-amministrazzjoni tal-Union li għandek segretarju ġenerali, deputat segretarju ġenerali u president. Għandek ukoll segretarju internazzjonali li ma jaqgħux membri taħtu u ma xogħlu huwa li kontinwament ikun fuq barra jirrepreżenta fl-Unjoni Ewropea f'dak li jissejjaħ l-ECOSOC, l-Employment and Social Committee tal-Unjoni Ewropea li huwa l-ekwivalenza tal-MCSD għaw Malta. U hekk għandek firxa sieħa li l-interessi tal-ħaddiema Maltin ikunu rappreżentati għax aħna l-Industrial Relations Malta ma nagħmluhx settorali, aħna nagħmluh post tax-xogħol, post tax-xogħol. Ma jkunx jien meta nagħmel agreement ma nimx agreement pereżempju għal kumpani tat-telefonija kollha imma l-waħda. Jekk hemm oħra rid nerġa' nagħmel ieħor, jekk hemm oħra rid nerġa' nagħmel ieħor. Li huwa interessanti li misni kont diġà naf taf il-verità, imma mbagħad meta bdejt tispjegah il-bieraħ, bdejt tispjega li d-dimensjonijiet kollha ta' xogħolok jew ta' xogħol tal-union. Għax intom kemm iskom tirrappreżentaw l-individwu u l-kollettiv u jekk ikun hemm xi xorta ta' disgwit iskom intom titlu intermedjarju biex tinnegozjaw bejn il-partijiet u speċa dejjem fl-interess tal-ħaddiem. Imma mbagħad intom għandkom ukoll rwol fit-tfassil tal-leġijiet fejn intom parti minn qatt ta' bordijiet konsultattivi li tgħin. Inti kif għatlek il-bieraħ, mela jien nista' nippreżenta l-interess ta' John Mallija jkollu kwistjoni fuq il-post tax-xogħol u niddefendih b'mod individwali. Ikollu grievance. Issa jista' jkun li idumu ma jġibulu l-kafe pereżempju. Vera problema. Ma ikollok grievance inti u jien irrid niddefendik is-segretarju ġifieri bħala union. Issa, mbagħad jista' jkun hemm li l-ġurnalisti, il-klassi ta' ġurnalisti li jkollhom kwistjoni f'dak il-post tax-xogħol partikolari u hemmhekk tagħmel rappreżentazzjoni wkoll. Issa mbagħad għandek dak li jissejjaħ il-ftehim kollettiv li inti tagħmel regolamenti ikun maqsum ftehim kollettiv, ikun maqsum fi 3 partijiet, għandek il-biċċa li jgħidlek li tmexxija tal-post tax-xogħol hija f'idej il-management. L-irwol tal-union f'dak il-post tax-xogħol bħala sieħeb, social partner, il-kondizzjonijiet tax-xogħol, il-matrix tal-pagi u d-disciplina. U kif titmexxa biex ikun hemm kollox constructed. Biex jiena mhux naqbad pereżempju mmur fuq il-post tax-xogħol, jien hemm klawżola kif tajt jien nikteb u nidrisma' meta nista' niġi nkellem il-ħaddiema biex ma mhux naqbad mmur nippreżenta ruħi hemmhekk u naqbad nidħol mingħajr ma l-management ikun jaf. Inti għadek hekk ġifieri timmili ta' fis-sens. Iva immur għax mill-ewwel darba li bdejt jiena kelli kif bdejt kienet naqra ta' kont jien naħdem f'dipartiment tal-gvern kienna l-post tax-xogħol kien tal-qamel ħafna. U ġi il-segretarju ta' taqsima u ma kenniex rappreżentant u da beda jitkellem u jim għatlu dak kollu li ġif moħħi kont għadni zaħir u li affarijiet kollha ħsina li kienem semmejtomlu u kien intelligenti bizzejiet li dar fuq il-komplement ta' sabu għallhom teleġġuh bħala rappreżentant u bad ġiet ir-responsabilti għaj kollha ovvjament qalu iva ħajkun hemm xi ħadd jitkellem malaj. U bdejt n-milita fi trade union. U bqajt il-kuntat man nies inħobbu ħafna. Sa' ituk il-kedet, kullħat jgħidlek l-idejat tiegħek.
Ma naħseb għandi rispett kbir minnaħa tagħhom jien ir-rispett tal-membri kollha u il-weġat li jkollhom huma mhux dejjem ikollhom raġun u tgħidilhom li m'għandhomx raġun, ma il-weġat tagħhom inħosshom u xi kultant naħseb waħda mill-iżbal, mhux l-iżbalji, waħda mid-difetti tiegħi huwa li jekk għandek weġa inti dik il-weġa għamilta tiegħi issa ikun wieħed mod ikollok ħafna il-weġat biex iġorrom kollha fuqek. Tingħata xi xorta ta' training biex dan l-istress emozjonali inti jirnexxilek tinnegozjah? Matul jiena kelli l-fortuna li bdejt minn isfel b'ITL, allura l-istress beda jiżdied mod gradwali, mhux tfajtni xi ħaġa hemmhekk. U matul iż-żminijiet għamilt courses biex tagħmel l-istess, però xorta l-istress anke ġieli nagħmlu aħna bħala segretarji, l-istress ikun kontinu għax inti dejjem għattela. Ġifieri dejjem xi ħadd jiġi għandek il-jun jiena x'għandu problema u jrid jiġi biex ikellmek. Ħadd ma jiġi. Kemm tiffaċċja problemi ġodda kuljum? M'għandix dejjem ma kontinu. U dejjem ikun hemm ta' post ta' xogħol partikolari. Għax inti tisix il-ftehim kollettiv għandu ħajja 3 snin. Xorta jibqa' jgħod sakemm jinbidel ieħor. Imma matul 3 snin inti jkollok wieħed li spiċċaw titterġa' tibda ieħor, terġa' tibda ieħor. Issa jkollok kumpaniji li sejrin tajjeb u jkollok kumpaniji li sejrin inqas tajjeb. Issa inti l-ikbar issue li jkollok huwa li l-expectations tal-ħaddiem u l-employer irridu jaqblu, ġifieri nemmur fuq impjegat minn tiegħek u ngħidlu kemm tixtieq żieda jgħidli 100 euro. U mor nġomm malli jgħidli mhux sentihom iżjed minn 10 euro stajjin. Issa rrid nipprova nikkonvinċi. Qed narhom ħafna għajn. Il-kola ħad tkun 10 euro. Dal-kola rridu nitkellmu dal-kola. Ġifieri żgur titihomlhom. Allura issa jien irrid xogħli huwa li naqbad il-100 euro kemm nikkonvinċi biex jinżel l-isfel. U kemm ħan nikkonvinċi l-ġon biex jitla' mit-10 euros. Issa jekk imbagħad ma jkun. Minti l-antijak dejjem li tella lil-ġon fil-verità. L-antijak jkun l-intella lill-impjegat mhux l-employer. Eżatt li lil-ġon dejjem isma' dat-10 euro. Mela. Ma tantx ħadd mur fuq l-impjegat tgħidlu le naqaslu naqgħu Imma ħanajdlek hemm mod ġielu kien hemm aspettattivi. Ġifieri eżaġerati. Inti tistaqsi. U hija xi ħaġa li ġejja mill-passat, ġifieri jekk forsi ġieli rajt fl-antik jien kont nara lil mami. Tmur tinnegozja fil-ħanut u tmur u terġa' tiġi u tmur u terġa' tiġi. Mela jien nistaqsi l-impjegati, x'expectations għandhom għal żidiet fuq il-paga pereżempju. U jgħidli isma' jien rrid 30 euros fil-ġimgħa żieda. Ngħidlu ma b'kemm toqgħod? Jgħidli bi 25. Mela jien għandi n-negozja minn 25 sa 30. Issa meta mmur għand l-employer dejjem jgħidli kif nibdew niddiskutu l-finanzi kemm għaddejja ħażin il-kumpanija. Noħroġ il-maktur nibda nibki fis-serjetà kemm il-darba nagħmilha. U jibda jgħidli. Issa m'għaddix immur nin-negozja daqshekk, imma lekk immur nin-negozja għax l-interaction li jkun hemm tkun sabiħa. Toġbok hekk dik il-parti teatrali kważi? Le mhux teatrali, imma jkun hemm interaction kbira tal-affarijiet u kif tinnegozja u nnegozjajt f'ħafna postijiet li kien hemm ma' ministri darba minnhom kont qed ninnegozja. Kien hemm l-Onorevoli Tonio Fenek kien għadu kif kien hemm il-kriżi tal-gwerra aw tal-2008 kienet jinnegozja l-Greċja ġurnata partikolari u l-għada konna din ninnegozja l-ftehim kollettiv tal-gvern. Tkun privileġġjat. Tal-imsettur. Tal-ħaddiema tal-gvern kollha. 30,000. U dak inkunu 7 trade unions. Hija xi ħaġa għamilt ħafna mbagħad kellna ieħor fit-2017 għal 6 snin wasal biex jagħlaq. Ġifieri issa jien ammur ġon u iż-żieda tal-collective agreement ma tkunx fuq l-inflazzjoni, ma tkun marbuta ma l-effiċjenza u l-kompetittività. Ma li nagħmel ħowa. Tal-ħaddiema tal-gvern? Le, ta' kull employer. Okay. Mela, għandek kumpanija XYZ u qed ninnegozja mela l-impjegat talabni 25 bej 30 u 25. Issa, u tibda tinnegozja, issa jien nagħmel ir-riċerka fuq il-kumpanija ta' Ġon, jew is-segretarju, ġeneralment issa s-segretarju, bajna ninħossni li l-ewwel parti minn dak it-tip. Kif isir
Billi nfittxu fuq il-kumpanija naraw kif sejra. Imma minn fejn mill-kontijiet tal-MBR? U l-financial ġifri għanna guditur li għamlilna il-fittixilna u l-affarijiet u jgħidilna eżatt kif il-kumpanija, jekk hija kumpanija li tkun transnazzjonali, kif qed imorru l-profitti, fejn qed imorru x'qed jiġru ma jiġrix. U hemmhekk jien inkun nista' nibbaża tal-bit tiegħi għaż-żieda. Issa jekk il-kumpanija tkun qed sejra ħażin, immur nerġa' l-impjegati ngħidilhom isma' forget €25 u da sejra ħażin u ma nisem naslu żgur. Issa jekk nara l-kumpanija sejra tajba, immur u nagħmel nisma' ngħid isma' daw l-affarijiet. Fil-każ li tkun sejra ħażin, però, il-parir tiegħek x'ikun fitxu kumpanija oħra? Lejn, jien l-ewwel għan tiegħi huwa li nsalva kulinkwa post tax-xogħol. Kulinkwa post tax-xogħol. Bħala trade union, il-motto tagħna, l-kridu tagħna huwa x-xogħol. Ma nistax jiena emmur. U nafża l-impjegati li nisma' 25 mhux sena. Jew ħanamlu ħsara l-post tax-xogħol jekk mmorru għal 25. U llum kulħadd mela, inti matul iż-żminijiet kien hemm il-prijoritajiet tal-ħaddiema jiġu pereżempju kienet iż-żieda fil-paga. Kien hemm żminijiet li kienet l-istabilità minħabba li kienu jingħataw ħafna kuntratti ta' 6 xhur. U jien kont nirrappreżenta s-settur tal-ospitalità li kien hemm prevalenza kbira ta' daw il-kuntratti definiti. Temporani. Issa, mbagħad dak Lim snin qed ngħidu da li kienu daqshekk popolari dal-kuntratti. Ma niftakarx għax tassa tanti l-union, ili xi 22 sena l-union, iżżil biċċa bil-namara. Tħaltu għed mizzaru u xjaħ, wieħed mill-xjaħ li jem, minix li xjaħ. U li għalek tajjeb. Ma niftakarx eżatt imma. Ma jgħid, pero kien prevalenza. Late 90s, dak iż-żmien. Le, jini li 22 sena ġifieri mort full-time il-union fit-2000. Issa, ma niftakarx eżatt snin partikolari. Ma naħseb qabel il-kriżi. Naħseb qabel il-kriżi ta' 2008. U naħseb il-kriżi ta' 2008 kont hemmhekk. Però kien hemm prevalenza sħiħa tal-xisima. U mbagħad ikollok. Allura n-nies dik il-ħabta kien iktar jinteressom li kollhom. Isma' tini kuntratt u fil-fatt mbagħad konna għamilna diskussjoni sieħa, għamilna lobbying mal-gvern u l-gvern kien daħħal il-liġi, legal notice li kienet tajt li kontratti definiti ma jistawx jaqbżu l-4 snin. U fija il-klawż u fija il-legal notice ma kienx hemm li retroattiva u bħaġa okkażjoni konna monna l-qorti u irbaħna l-każ li di għandha tkun retroattiva. X'kien hemm nies li kienu ilhom 7 u 8 snin kontratti definiti. U l-employer rrit li jerġgħu 4 snin, eżatt. Dejjem jiġġettu 6 xhur. Jew kellek kontratti fejn kienu jgħidu isma' dal-kuntratt huwa definit u jiġġed għal 3 xhur. Però dejjem jerġa' jiġġedded mod awtomatiku sakemm ma jafżakx l-employer. U jista' jtik sa ġimgħa notice u jgħidlek isma' l-kuntratt. Kif inbidlet di-dinamika? Mela, mbagħad bdew jiżdiedu iktar ma beda jgħaddi żmien, iktar bdew jiżdiedu l-postijiet tax-xogħol. U n-nies minn f'daqqa waħda bdiet tara li għandu jkun hemm żieda fil-pagi tagħhom bdiet tfittex iktar stabbilità. Allura jiena ma bqajtx iżjed infittex li nolli l-paga, imma nfittex li l-employer itini stabilità. Allura u di mhux aħna biss inkunu qed nagħmlu r-riċerka bħala trade unions anke l-employers u l-employer jibda jgħid isma' il-ġew mallija, isma' tiġi taħdem miegħi u ntik kuntratt indefinit. U inti tmur, allura bdew daħlin ħafna hekk. Jiġifieri mhux fuq livell ta' politika li saret xi xorta ta' leġiżlazzjoni. Hija saret leġiżlazzjoni li l-kuntratti definiti ma jaqbżux iżjed l-4 snin. Dik jiġifieri inti ma tistax iżommni fil-kumpanija dej b'daw il-kuntratti ta' 6 xhur għal iktar minn 4 snin. Wara 4 snin. Irid intik kuntratt indefinit. Sewa. Kif kienet nimmaġna li dik kienet impatta ħajjet in-nies b'mod li biex pjuttost b'mod u bikwitu għax inti kif ħadd ġib loan pereżempju. Pereżempju waħda mill-affarijiet hija l-loan. Li inti il-bank mhux se jtik loan għax m'għandekx impjieg fiss. U tħalli impatt negattiv ħafna fuq in-nies. Matul iż-żminijiet għaddew bdew jidħlin iktar, u mbagħad bdew daħlin ukoll il-kuntratti aħna għandna kunċett fil-liġi li jgħidlek equal pay for job of equal value. Within the same organization. Mela inti jekk għandek żewġ ġurnalisti li jaħdmu ma' kumpanija, titihom l-istess paga.
jew jekk ma tihomx l-istess paga, at one point in time iridu jilħu l-istess paga għax jista' jkun hemm esperjenza jew teknika. Issa. Però mbagħad kulħadd jipprova jisplora l-affarijiet kif jista' mhux jgħaddim il-liġi il-mudell ekonomiku jibda jinbidel, inti kellek modelli ekonomiċi li l-kumpanija timpjega il-general manager, il-clerks, il-personal assistant, il-cleaners, il-security, l-operators, il-foreman, il-supervisor. Għamma bda jgħidu sma, aħna nikkonċentraw fuq il-core operation tagħna u m'għandix għalfejn noqgħod naħseb fuq il-cleaner, u nġib manġaħat is-servizz tal-cleaning, jew is-servizz tas-security, jew is-servizz ta' clerk. U bdew jew jimtu daw l-affarijiet. U llum għandna fil-ġurnata ta' xogħol, illum il-profil tal-post tax-xogħol, apparti l-profil tal-impjegat inbidel totali, ta' qabel kellek li jaħnu fil-postijiet tax-xogħol, kellek male, Malti, white between 18 and 61. Illum għandek pensjonanti u żgħażagħ fl-istess post tax-xogħol. Malti, EU nationals, that country nationals, colored, Chinese, English, Malti, nisa, irġiel, min taħlita ta' kollox. U allura anki r-ruol tagħna jrid jinbidel fil-fatt l-aħħar kongress nazzjonali li kellna, peress li d-delegati tagħna huma riflessjoni tal-membri tagħna, kellna jkollna l-interpretation għax kellna delegati li huma barranin. Għax huma jiġu eletti mill-membri. Issa, u dik waħda mill-ġridiet li kontinwament nitkellmu fuq aħna dwar l-equal pay for job equal value fejna jekk verament nemnu li l-valur tal-paga u l-valur tax-xogħol. Mela jekk jien nagħmel l-employer tiegħi u X u tiegħek huwa Y, imma din naħdmu tnejn hawnhekk, għaliex ma jkundux ikollna l-istess paga? U di kienet il-kwistjoni tal-prekarjat meta bdejna ngħidu fuq il-prekarjat. U mbagħad fit-2013 konna daħħalna diversi miżuri li għadhom mhux biżejjed, nemmen li għatfadar ħafna x'jista' jsir, fil-fatt issa fil-budget li l-proposti li ressaqna l-budget li jmiss, aħna għadna li jew jidħol il-kunċett, jew nkella nikkepjaw l-ammont ta' impjegati li jkunu tal-kontrattur f'post partikolari. Li frek għandim it-impjegat ma jistax ikolli 60-80 impjegat tal-kontrattur, ma jkolli 10%, 20%. Mela, għax badna pittost numru ta' fili, mistoqsija staqsik hija ġviri, dak li sewa il-kontrat indefiniti kienu, definiti, kien kważi is-suq innifsu l-iktar. Eżatt. Li intom speċa skoprejtu li din hija partiċella li tistgħu tużaw biex tinnegozjawha, hija speċa ċippa. Le, hija kif inti, mela kif inti għax l-ewwel mbagħad biżna fuq xi ħaġa oħra, mela jiena għandi rwol li ninnegozja jew nipproteġi l-interessi ta' individu. Mbagħad ta' klassi ta' ħaddiema, mbagħad nagħmel collective agreement, imma għandi rwol ukoll fuq skala nazzjonali u fuq skala Ewropea bħala Workers Union fejn jien nintaqa' fl-MCSD jew fl-Employment Relations Board. U meta nkun qed nitkellem ċifra MCSD? Malta Council for Economic and Social Development, il-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali. U hemmhekk nintaqgħu l-employers, hemm 4 organizzazzjoni ta' employers, is-soċjetà ċivili, it-trade unions u l-gvern, u niddiskutu policies għal pajjiż x'hemm bżonn isir. Fl-Employment Relations Board mbagħad li għandu l-istess kompożizzjoni, niddiskutu l-leġiżlazzjoni li għandha x'taqsam dwar ix-xogħol. Jiġri da isu dan il-pass storiku għal ħaddiem tieħed qed tgħid inti minn żewġ angoli kemm fl-uffiċċji tal-intraprendituri fejn inti kont qed tmur qed tinnegozja tgħidilhom isma' iżidlux paga għal daw. Iżidlhomx paga għal daw. Mhux hekk eżatt ikun hemm, tibda tintaqa' ma' postijiet tax-xogħol u l-impjegati post wieħed jgħidlek isma' jien għandi problema ta' bil-kuntratt, mela ħanoqgħod sejjer 6 xhur, mur f'post ieħor. Tibda tara, tibda tagħmel riċerka fuq barra u la darba tal-limta inta dik. Issa mbagħad jiena nibda nillobja l-gvern biex bħala leġislatur jillimita l-użu tagħhom. Imma apparti hekk, meta kont tmur mbagħad tiltaqa' ma min imexxi lukanda s-saħħa tal-argument. Kont tgħidlu ma ma tistax iżidlhom il-paga, imma daħħalhom mod permanenti l daw. Iżda inti kont qed tqarrab iż-żewġ partijiet min-naħa tal-liġi u min-naħa tan-negozjat. Jien ikun qed nattakka l-problema minn żewġ angoli. Nattakka mill-post tax-xogħol fejn nargumenta mal-employer isma' ġibhom tal-post. Daħħa titlifhom. Mela inti tkun investejt it-taħriġ tagħhom ikollhom l-esperjenza u l-kultura tal-post tax-xogħol. Però qed ittieħ kull darba kontratt ta' 6 xhur. Ħajkollok il xi ħadd ieħor li ħajkollu ħajkun
makak biżejjed li għajtara, hemm John Malija, ġa istruit, ġa għandu t-taħriġ, ħanġibu miegħi. Untih kuntratt indefinit. Imma barra li kont qed naħdem fuqha fil-post tax-xogħol individwali, kont qed nillobja gvern biex jillimita l-ammont ta' snin li jista' jagħmlu fuq kuntratt definit. U dija minni wkoll. X'kien jimmotivhom biex ma jagħtux kuntratt indefinit? Għax u kienu żewġ affarijiet dak iż-żmien, li inti mela jien minix nintrabat miegħek għal tul ta' snin, jiena tritrabat miegħek għal 6 xhur, jekk jien għal xi ħaġa. Jiena ngħidlek thank you very much fl-aħħar ta' 6 xhur u mhux se nġedidlek l-impjieg. Jew laqas se nitterminak, dik kienet it-terminoloġija, mhux se nitterminak, mhux se nġedidlek l-impjieg għax inti l-impjieg il-ftehim magħna kien inħadmek għal 6 xhur. Issa beda bdej iż-żmien u bdiet issir pressjoni u in-nies ma bdix taċċetta li jkun hemm għax ikun kollok min li ma jaċċettax jgħidlek thank you, mhux se nitlaq minn post tax-xogħol fejn għandi pereżempju impjieg definit u rrid immur x'imkien b'kuntratt indefinit, allura bdew jitilfu iżjed. Bdew jitilfu l-ħaddiema, l-employers bdew jindunaw li qed jitilfu għax inti t-taħriġ huwa flus. L-esperjenza hija flus. Qed jitilfu daw, il-pressjoni minn naħa tal-gvern kien daħal il-leġiżlazzjoni kien fehem li vera għalfejn għandi nkompli intik jiena 4 snin kuntratt. Barrek, inti l-liġi tgħidlek li jekk jien inħadmek għal tikkuntratt għal sena u wara ġurnata nitterminak, jien irid intik nofs iż-żmien li inti kellek tieħu pagi. Mela jekk jiena inti kellek 12 xahar u 4 ħdimthom u jien ħankeċċik u fadallek 8, irid intik il-paga ta' 4 xhur folja ma naħdimx għax dak huwa l-kuntratt. Dik hija l-liġi. U naħseb hemmhekk bdewna naraw kambjament fil-tip ta' kuntratti li għaddi. Però dejjem issib nies kreattivi li kien hemm ħabta li bdew jagħtu ħafna kuntratti ta' self-employed lill-impjegati. Li ma kienu jkunu xejn self-employed, imma sempliċement jien ngħidlek isma' jien ħantik 5 euros is-sija, inti tħossib kollox bolla taxxa u la jeżisti leave, la jeżisti sick leave, la jeżisti injury, m'għandek kollha dawn l-affarijiet kollha. Bizmin konet daħlet leġiżlazzjoni oħra fejn kien hemm 5 kriterji u 7 kriterji u tissodisfa 5 minnhom inti tiġi konsiderat bħala impjegat. Issa, u daw matul iż-żminijiet jibqgħu jsiru. Ġifieri ir-rwol tiegħi jiena kemm fl-MCSD li niddiskutu pereżempju waqt il-COVID konna nintaqgħu ta' spiss biex naraw il-COVID. Dik iż-żmien nitlu fiha aktar tard tal-COVID. Alright, mela qed nieħdu naqra ta' qafas ta' dak li speċa tagħmel il-union. Anka x'jiena f'moħħi kelli din dejjem immaġinajt ma nisma' l-union, ma nafx qatt rajt il-film Hoffa. Ejja. Dej speċa l-union għalija moħħi Hoffa. Meta kont iżgħar kont bib ħafna ma' Elton Zarb, allura konna fil-Toni u kienu speċa daw l-irġiel li speċa jkunu ġejjin ħafna minnhom il-klassi tal-ħaddim militanti u ma speċa utli ħafna partikolarment meta qisu il-komunità jew s-soċjetà tkun qed tindustrializza ruha u speċa f'dak il-mument huwa importanti li il-ħaddim jifhem id-drittijiet tiegħu, speċa hemm element romantiku. Illum il-ġurnata fil-kultura pittost neoliberali speċa li ngħixu fiha, anke min ixċert li hija l-aqwa deskrizzjoni, ma illum il-ġurnata il-rwol tal-union x'inhu il-klassi tal-ħaddim kif nifhmuha milli nista' nifhem jien dik dejjem qed tiċkien li għax isna dejjem it-tfal inħajruhom isiru aktar professjonisti, aktar avukati. Xorta l-abbuż jibqgħu hemm. Xorta l-abbuż. U inti mela palissa tiġi diskussa pereżempju direttiva dwar il-minimum wage fuq livell Ewropew. Sewwa. Issa l-Ewropa ikollha inputs kemm min-naħa tal-Kummissjoni, kemm min-naħa tal-Parlament, kemm min-naħa tal-Ekosok. Kemm mela jiena nieħu sehem barra għaw Malta nieħu sehem ukoll fuq livell ta' ETUC, l-European Trade Union Confederation, fejn jiena niddiskutu hemmhekk il-Minimum Wage Directive.
U jekk jgħidu da wara għas-saħħa tal-argument mhix hekk, imma jgħidu, pereżempju, kien hemm kwistjoni li il-Minimum Wage Directive u meta jitkellmu fuq collective agreements u ma jitkellmu fuq sectoral agreements. Ġifri huma jaqbdu is-settur tal-enerġija, kollha min jipproduċi l-enerġija u jagħmlu agreement wieħed għal kulħadd. Aħna ma nagħmluhomx. Mela jekk inti qed tgħid din id-direttiva tgħod biss jew jieħan in consideration is-sectoral agreements, il-Malta tajtna kollha barra. Għax aħna ma nagħmlu sectoral agreements, aħna nagħmlu collective agreements kontu l-post tax-xogħol. U inti hemmhekk tagħmel presentations fejn jiena ngħid isma' le ma nistax nagħmlu collective agreements, sectoral agreements biss, irridu nsemmu l-collective agreements ukoll għax u tagħmel preżentazzjoni. U hemmhekk imbagħad il-Trade Union Confederation tagħmel preżentazzjoni lill-Kummissjoni tajt isma' aħna għandna bżonn nindaħlu mhux biss is-sectoral agreements imma wkoll il-collective agreements minħabba u tagħti r-raġunijiet. U tidħol dik ma inti għamilt f'qafas li qed jiġi leġislattiv ġewwa l-Ewropa. Inti għamilt lobbying u biddilt id-direzzjoni ta' dik id-direttiva biex tinkludi wkoll il-Malta. Bela dak huwa rwol ieħor li nħoloq meta Malta konna ġa aħna bħala Workers Union konna ġa membri fl-European Trade Union Confederation. Iktar ma' aktar jiskom qed ixxaqilbu lej leġislattiv? Le mhux lej il-leġislattiv, imma jiena mela jekk jiena timmur. Leġislattiv fis-sens ta' konsultattiv. Le li mbagħad minnhom jitnissel il-leġislattiv. Mela inti għandek l-aspett individwali, l-aspett kollettiv, imma jekk jiena timmur fuq post tax-xogħol u qed ngħidlu isma' tibqax tagħti iktar kuntratti tal-kuntrattur, ħaddiema tal-kuntrattur, ibda daħħalhom hekk. Jien ma nistax nimponilu, nista' ninnegozja, imma jekk jibqa' jgħidli le, jien ma nistax inwaqfu u nagħmel azzjoni industrijali għax jien niġi qed naħdem b'mod abbużiv u illegali. Ġifieri sekonda. Ġifieri inti ma tistax tagħmel azzjoni legali hija strike sew qed nifhem sew. Azzjoni legali nista' nagħmel imma hemm termini fuq x'nista' nagħmel. Ma tistax tagħmel strike ġifieri jekk bejnietkom inti u l-ħaddiema tiddeċiedu li jisma' dan mhux sew li qed iħaddmuna bil-kuntratt. Jekk m'hemmx liġi, jekk mhux qed tinkiser xi liġi, intom m'għandkomx id-dritt li tagħmel strike. Ma nistax. Ġifieri jekk jiena mmur il-liġi tajt li ġimgħa tax-xogħol normali hija 40 hours. U jien immur ngħidlu tibda tħaddimhom 39 u tħallashom ta' 40. U meta l-liġi tajt 40, jien ma nistax nagħmilha. L-istess ma jistax employer li għajli għara jemillhom il-qoddim, ħanibda nħaddimhom 41 u nħallashom ta' 40, ma jistax, għax hemm liġi. Mela jien l-influenza tiegħi apparti li nibda nifluenza fil-post tax-xogħol u ninnegozja forsi nġib dak li rrid. U issa jkun hemm aspetti żidiet pereżempju, dak tista' tieħu azzjoni, jew ikun hemm breach ta' dak miftiem. Jew jiena qed nistenna li hawnhekk ikun hawn 10 min nies jaħdmu, dan naqqashom ġabhom 5 u tibgħa in-nies. Mela nista' nagħmel azzjoni jien u bagħad hemm proċess sħiħ fejn issir mhux kollaborazzjoni, imma jidħlu ħafna nies biss jippruvaw jirranġaw is-sitwazzjoni, jimmitigaw u jresqu l-partijiet lejn xulxin, issir konċiljazzjoni. Issa, però mbagħad ikun hemm affarijiet oħra li jien nibda nillobja biex inbiddel il-leġiżlazzjoni, biex dak li jien inkun irrid għal membri tiegħi nasal ukoll mal-gvern, jew fuq livell Ewropew. Pereżempju aħna kellna l-kwistjoni fit-2017 għajjemna l-kwistjoni bħala Workers Union fuq livell Ewropew il-direttiva tal-posted workers. Il-direttiva kienet tajt li jekk inti tal-lim workers? Posted workers jissejħu. Xiġu daw? Daw ikunu ħaddiema li inti għandek bżonn kameramen. Iġib kameramen minn post ieħor membru tal-Unjoni Ewropea li jitħallas binqas ikollu kontratt f'dan il-post, per eżempju l-Polonja. Jiġi jaħdemaw jott il-kontratt tal-Polonja. Ma inti m'intix iġġibu hawnhekk għax għandek bżonn, u qed iġġibu għax huwa orħos. U beda jinħoloq dak li jissejjaħ social dumping. Aħna bdejna nesperjenzaw Malta għax kien hemm pajjiżi li bdew jirċievu daw l-impjegati u pajjiżi li bdew jibatu daw l-impjegati. U Malta kienu qed jibatu daw l-impjegati? Malta kienu qed jirċievu daw l-impjegati. Malta konna qed nirċi eżatt, konna qed nirċievuhom. Fl-imoqs ma konna qed nirċievuhom. Tarznari l-iktar li kien hemm. Tarznari? Tarznari. Fi shipbuilding ġifieri? Ma fi shipbuilding ma ta' kien hemm it-tarznari ta' Polombo. Ta' Polombo. U aħna bdejna nitkellmu fuqhom, ma daw kien hemm minnhom li kienu kellmuna kienu qed jaħdmu
7 tim fil-ġimgħa. Millim nazzjonal, millim pajjiżi kienu jipprovjenu. Jekk Bro, tipprovax tħares biex taqra notja xi kien ħażeż biss x'inibla tista' tara u Bulgariju minix ċerti ma naħseb min għalija Bulgari kienu, tista' ċekkija. Minix ċert. Sewa, u daw nista' nixrob jien waqt il-dar. tista' tagħmel irid, bro. Tista' tgara l-pjanta meta nqabbiżhom. Qatt ma kellna. Għalkemm l-aptit ġieli kien hemm. Mela. Minix ċert, imma min għalija Bulgari kienu, minix ċert. Ma importax issa għadel sibilna. U allura inti mbabdew jiġu daw il-ħaddiema u aħna bdejna ngħidu isma' għall-inqas min jiġi minn barra irrid ikollu l-basic tal-liġi Maltija. Sewa. U kien hemm ħafna pajjiżi li qablu magħna min kienet jirċievi għax kienet isir dan li jissejjaħ social dumping. U intom għalfejn kien jinteressakom però li ma jsirx da social Għax dumping. mhijiex ġustizzja li għadidna li inti tiġġib il xaħat minn barra għax hu worħos. Imma din il-ġustizzja li l-min tweġġa ġifieri kien hemm Lil-ħaddiem. Lil-ħaddiem Malti. L-ħaddim Malti u barrani li finaj l-huma. Ġifri l-ħaddim Malti jekk kien hemm opportunità ta' xogħol tilifa għax il-barrani kien orħos. Ma jistax jikkompeti miegħu. Ma nibdew b'dik il-problema. Mela inti għandek minimu li tajt il-liġi. Le, fimta, ovvjament, u l-Bulgarija, daw setaw jitħallsu inqas jagħmlu iktar sidjat, eċetera, mhux għalfejn li ma nafx. Kellhom kundizzjonijiet qar minn Malta. Il-kundizzjonijiet kienu tal-Bulgarija. Mela aħna bdejna ngħidu. Jekk inti taħdem Malta, l-inqas li jista' jkollok il-kundizzjonijiet ta' Malta. Kien hemm diversi pajjiżi li ħasbu bħalna, kien hemm diversi pajjiżi li ma ħasbux bħalna. Però bat il-Kummissjoni għalletiva. U fit-2020 id-direttiva daħlet. L-pajjiżi ma jkunux jaqblu magħna. Huma dawk li qed jibatu. Qed jibatu. Għax qed joħolqu opportunitajiet ta' xogħol għal ħaddiema tagħhom. Eventualment kif irriżolvit ruħha? Eventualment irriżolvit ruħha saret id-diskussjoni. Fit-2019 daħlet fis-seħħ id-direttiva u dejjem għandek sentej biex tiġi implementata fil-leġiżlazzjoni tal-pajjiż. U fit-2020 daħlet il-leġiżlazzjoni li tajt li l-impjegat li jiġi minn barra jaħdem hawn Malta jrid ikollu tal-inqas il-kondizzjoni ta' Malta u jekk fil-post tax-xogħol ikun hemm ftehim kollettiv irrid jirċievi dak li hemm fil-ftehim kollettiv u mhux inqas. Il-rwol tal-union m'għadux biss li taqbes għal-membru biss, ma taqbes għal-membru u għal-ħaddiema, pereżempju, fit-2000 20 wkoll. Qabel il-COVID, konna diskutejna liġi fl-Employment Relations Board fejn konna għandna li kull impjegat irid jingħata il-payslip. Qabel ma taqbis li tal-payslip, imma sekonda x'għandna aktar mistoqsijiet fuq d-idea tal-posted workers. Għax imbagħad hemm isu permutazzjoni oħra fej jiġu pereżempju nġi ltqajt magħhom meta kont qed nagħmel il-post. Pereżempju kont niltaqa' ma' kumpanija Torka li iġġib il-ħaddiema imma hi kumpanija Torka. Ma nafx ma suċċax nagħmel negozju magħhom, ġifier ma nafx jekk il-flus kelli x'kien ibagħthom it-Turkija jew le ma nafx kif kienet taħdem. Imma kienet hija problema. Mhux reġistrata Malta hija problema. Hija problema li qed topera f'Malta. Mela, aspetti ullu. Problema mill-lat legali jew morali jew prattiku. Kif ħanajdlek għax illum għandna seminar, imma llum hija is-seminar, ma nafx meta ħajxxaltar, ma nistax ngħid. Ma importax illum għandna seminar, illum hija tista' tgħid id-data. Kemm għandna llum? 13. Illum 13 ta' Ottubru kien hemm seminar sewwa illum it-13 ta' Ottubru għandna seminar għax il-posted workers, id-dinja tax-xogħol tant qed tinbidel, tant qed tevolvi b'mod maġġel. Mela aħna ħsebna fuq il-pajjiżi ħalli nsemmilek żewġ eżempji, ħsibna fuq sitwazzjoni fejn ħaddiema jiġu minn pajjiż tal-Unjoni Ewropea. Is-sinta tissemmi ħaddiema li ġejjin minn post barra l-Unjoni Ewropea. U l-kuntratt tal-impjeg tagħhom huwa barra l-Unjoni Ewropea. Mhux qegħdin ngħidu, permetti li sekund. Mela, mhux qegħdin ngħidu ħaddiem li ġej minn pajjiż terz minn barra l-Unjoni Ewropea imma għandu kuntrattaw Malta, qegħdin ngħidu ħaddiem terz li ġej minn barra minn Malta
minn barra l-Unjoni Ewropea u l-kuntratt tiegħu huwa barra f'dak il-pajjiż, inti f'dal każ qed tgħid it-Turkija. U dik hija problema. Fil-fatt kienet inqalat kwistjoni meta ġew jaħdmu. Ma problema legali? Hija problema li jiena jekk jidħlu membri tiegħi u mun argumenta ma tistax nistax tgħinhom. nikkwota l-posted worker, nista' ngħinhom. Fil-fatt mbagħad il-gvern kien qal kien hemm kwistjoni meta ġew jaħdmu it-torok jaħdmu fit-triqa u fil-flyovers fejn jien kont u konna tkellimna fuqha u kulħadd kien qal isma' daw l-inqas jirċievu ta' Malta u l-gvern kien qal isma' l-minimu li jridu jirċievu huwa ta' Malta. Imma ħansemmilek każ ieħor li bħalissa din niddiskutu. Meta inti għandek xufier ta' trakkijiet kbar li da telaq minn Malta waqaf Ġenova mela għadda mill-Italja nizzel xi goods hemmhekk xi merkanzija waqaf Franza nizzel xi merkanzija oħra pikki xi merkanzija ħada Spanja mar il-Portugal reġa' mar il-Ġermanja jsuq. Liema kundizzjonijiet tax-xogħol ħajapplikaw tal-liema pajjiż? Ma skont fejn irreġistra tal-kumpanija naħseb fil-bidu. Imma jekk jiena għaddej bitrakk u ħeġġajt kont Franza jew jiena il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-Franċiżi huma ħafna aħjar minn tat-Taljani. Imma m'hemmx livell ta' forsi tista' tinqaħadem b'livell ta' permanenza? Tipo jekk jiena għaddej minn Franza ħamel jumej Franza m'iniex ħaddiem Franċiżu. Ma bl-istess argument, mela aħna jkollna ħafna Taljani u aħna bħala ġewjeżjoni l-ikbar kontingent ta' ħaddiema mill-Unjoni Ewropea huwa Taljan. U ftaħna dak li jsejjaħ contact point. Fejn aħna għandna Taljan. Erġajta di l-ikbar kontingent. Kontingent li hawn ta' ħaddiema mill-Unjoni Ewropea huma Taljani. Jaħdmu hawnhekk. Issa, aħna ftaħna contact point għax jiena naf fuq il-liġijiet industrijali ta' Malta, però ma nafx fuq dawk Taljani. Allura ftaħna contact point fejn Taljan jista' jiġi Malta u jiġi għandna u jien ngħidlu l-biċċa tal-leġiżlazzjoni Maltija. U hija Taljan jista' jgħidlu l-leġiżlazzjoni Taljana kif taffettwah. Iżda kien meta din nitkellmu fuq Taljan li ġi jaħdem Malta, mela għandu kuntrattaw Malta ta' impjieg. Però jkun hemm dawk jissejħu transfrontaljeri li għaddu jagħmlu servizzi kontinwi u jaqsmu kontinwament mill-Italja għal Malta, u minn Malta jerġgħu marru lura l-Italja kontinwament. Jiġifieri f'ġimgħa ġieli kien hemm nies li jaqsmu 3 darbiet. Kif ħad titrattom? Ma tistax titrattom bil-posted workers. Ma tistax titrattom bil-leġiżlazzjoni ta' Malta. Għadaw l-evoluzzjoni ta' xogħol kontinwa li kontinwa jkollna diskussjonijiet ma' CGIL l-ikbar trade union li hemm l-Italja. U din bħalissa din niddiskutu fuqha kif ħanejnuhom. Biex ġifieri immur għand il-gvern, huma jmorru għand il-gvern Taljan u ngħidlu sma' daw kif ħajġu trattati. U jgħidlu sma' di hawnhekk tapplika di hawnhekk ma tapplikax u jien ngħidlu le għandha tapplika wkoll għax l-weġġaw Malta pereżempju għandu tot il-liġi ta' Malta. U tagħmel dik il-preżentazzjoni u tistabbilixxi regolamenti ta' sitwazzjonijiet ġodda li jibdew jinħolqu. Imma bħalissa ġifieri meta kun hemm di xorta ta' kriżi, il-negozjat mhux qed isir fi framework legali, qed isir fi framework ta' taħseb int versus x'jaħseb liħor. Dik issa inti kollok. Inti tipprova toħolqu dal-qafas. Eżatt, proset, imma jien għandi tim legali wkoll, il-union, li jara każijiet x'qed jiġri barra. Per eżempju, palissa din niddiskutu tal-platform workers. Ma, zon sekonda. Le, biex nsiblek eżempju, mus se nidħol fuq il-kastija għalissa, għax għadna fli għatla għatista. Imma per eżempju, aħna rajna s-senamlu, rajna l-liġijiet u ħadna il-modell tal-Spanish Riders Law. Spanish Riders Law. Ok. U rajna l-modell. Xinu Spanish Riders? Tirregola liġi Spanjola, li tirregola daw tal-delivery, il-platform workers tal-delivery. Hemm liġi oħra li hija ġo in-Netherlands. Sambat naqbad il-modelli, nara li ma jott tal-Malta u naħdem fuq dik il-biċċa. Ma ovvjament liġi ta' barra ma tapplikax għal Malta, speċa ma inti biss qed tikkonsulta. Eżatt. Biex imbagħad inti tibni argument. Għaw Malta. Għaw Malta. Issa jekk ikollok kożi. Ma fil-każ li pereżempju wieħed minn daw Italjani pereżempju weġġi fuq il-post tax-xogħol, saħħa tal-argument. L-impjegat inġurjat jeleġġi li ma kienx hemm health and safety kif titlob il-liġi Maltija. Le health and safety mod ma titlob health and safety dik hawn Malta.
Health and safety jew Malta. Malta. Għax l-obbligu tal-employer li jinnessieġi l-employer irid jassigura li jkollu post sigur u s-saħħa u s-sigurtà. Dik hija universali forsi fl-Unjoni Ewropea. Naħsbu li hija universali. Fil-fatt aħna barrek il-Workers Union hija rappreżentanta tal-ħaddiema Maltin fl-ILO, fl-International Labour Organization. Mela, qabel ma mmorru hemmhekk ma biex nifhem, allura x'tip ta' kontrasti jew konflitti jinħolqu minħabba din id-dinamika fejn qed ngħidu qed jiġu pereżempju Taljani minn barra jaħdmu Malta ma nafux jekk dawn mhumiex. Jekk huma għandhom kuntrattaw Malta jaqgħu taħt il-kuntratti ta' Malta. Taħt il-liġi ta' Malta x'int għandek kuntratt ta' impjieg għaw Malta. Issa meta qed nitkellmu fuq dan il-grupp qegħdin niddiskutu mal-gvern fejn ħajaqgħu. Taħt li ma ħajaqgħu. X'jiġri jekk da ġi armalek xi ħaġa d-dar tiegħek. U weġġa hija l-leġiżlazzjoni ta' Malta ħad applika jew il-leġiżlazzjoni tal-Italja. Li konna konferma. Nafu li Malta jista' jkun kopert, nafu li l-Italja jista' jkun kopert, ma li ma ħajkun kopert l-iktar benefiċjali. U inti mbagħad titkellem ma' trade unions, f'dal partikolarment is-CGIL, u nagħmlu preżentazzjonijiet biex naraw fejn u nejnu l-gvern u nilbujaw mal-gvern biex u ġikultant ners u propositions anki ma' min ħaddem biex naraw eżatt fejn ħanitru ma nitru. Biex inti tagħmel regolamenti mhux neċessarjament legali biss li daw il-ħaddiema tipproteġihom li rressaq l-interess ta' daw il-ħaddiema. U daw il-ħaddiema biex tipproteġihom huma jridu jkunu membri miegħek le? Le, mhux neċessarjament. Mhux neċessarjament? Le, mhux neċessarjament. Aħna waqt il-COVID kien hawn kriżi sħiħa ta' ħaddiema barranin terzi ngħid ħaddiema jinġew ikellmuni jibku li daw irċevew messaġġ qalulhom intom di l-aħħar paga tagħkom intukom advice li tużawha biex tixtru tiket għal pajjiżkom u ġew terminati b'sempliċement messaġġ. U dak iż-żmien għandna ħafna ħaddiema li ma kinux membri tagħna, ma tittejnhom. Għalfejn tħossok obbligat li tgħinhom? Għax nerġgħu niġu għall-biċċa tal-bidu, l-uġieħ tal-ħaddiem inħossu jiena. Jiġri m'intix obbligat li tgħinhom? Obbligat f'liema sens legali? Għax morali iva. Moralment obbligat. Moralment hija. M'hemm xejn fil-liġi irrid ngħinu, bil-forsi irrid ngħinu. Nħossni obbligat bħala trade unionista, ma nistax nippermetti li jkun hemm ħaddiema li jbagħtu tgħinhom kollha, diffiċli. Meta għandek 280,000 fruħ ħaddiema li jaħdmu, diffiċli biex tgħin il-kulħadd. Nixtiequ nagħmlu iżjed. Isu l-rwol tal-union minn kif qed tispjegaħuli isu dejjem qed jevolvi għax dejjem isu speċjali dejjem. Dinja tax-xogħol qed tevolvi. Komplessitajiet oħra. Jien inġib eżempju fuq trade unionizmu ngħid immaġina li l-trade union kienet ħanut ma nafx tiftakarhomx inti ta' daw li jikru l-videos. Kullu għandna nikru l-videos wara trade union zalaqna, għax ħadd ma għandu videos. Imma l-protezzjoni ta' dawk vulnerabbli u tal-ħaddiema għadha hemmhekk għadha bżonn juża. U dejjem ħajkun hemm klassi li huma vulnerabbli qabel konna nitkellmu fuq il-prekarjat fuq il-ħaddiema tal-kuntrattur. Illum nitkellmu fuq dawk vulnerabbli tal-platform workers u tad-deliveries. Għax għandhom status ta' impjegati. Però insomma il-union ġiri għamlet konsiderazzjonijiet fuq il-ġejjieni tax-xogħol b'mod biex ta' holistiku, mhux fis-sens li hemm ħafna taħdidiet li qed jiġru partikolarment lejn l-Amerika fuq l-automation tal-ħaddiem. Speċa ovvjament di mhux konverzazzjoni ġdida, perswas li globalizzazzjoni, digitalization, dak kollha involuti. Pereżempju Green Deal, Green Jobs, kif qed jinbidlu it-taħriġ. Ġifieri aħna konna. Ma pereżempju l-Amerika għandhom problema kbira fit-tixa waħda fuq il-lorry drivers li da qed jingħad li fi żmien ma nafx naħseb 10 snin il-lorry drivers tal-Amerika ħajnqataw kollha għax ħaniġu f'sitwazzjoni fejn is-sewwieq ħajkun pratikament computer u mbagħad partikolarment fuq il-highways u mbagħad is-sewwieq jiltaqa' ma' trakk
kif jidħol fil-raħal u sempliċement idaħlu fil-raħal biex ovvjament għax hija naqra iktar komplessa, imma hemm perswas li sa 10 snin wara qasdik il-biċċa ma ħajkollu bżonn Qed isiru, mela. U għandik eżempju. Qed tagħmlu l-proġezzjoni Iva, u kontinuament, bela, inti għandek diversi mhux impjieg imma ċertu xogħol jispiċċa. Għandik eżempju. Qabel żminilu kont mur f'aġenzija tal-vjaġġar biex taqta' t-tikit tal-ajru, forsi tibbokja l-lukanda. Illum ma sarx, illum spiċċaw. Illum ma tagħmel xejn. Jekk inti tmur barra u Malta diħla wkoll, tmur tixtri mis-supermarket, għandek il-kaxxiera, tija l-affarijiet taddihomlu. Barra, kważi l-kaxxiera kollha spiċċaw, għandek l-istos u tgħaddi inti l-affarijiet. Ma l-kaxxiera tispiċċa. Issa, mela, aħna rridu naraw u hawnhekk jidħol ir-rwol tal-union. Il-ħiliet tal-ħaddiema kemm dawk tissaw taktar tal-futur. Rigward deġidilizzazzjoni. Kif ħadd qed timpatta? U rajni għaddejja matul iż-żminijiet, inti qabel biex tkun tmur issarraf f'ċekk il-bank. L-ATMs ma kienx jeżistu. Biżmien daħlu l-ATMs. Issa, u llum rari tidħol il-bank, għax tmur l-ATM tixbet il-flus, il-paga tibqa' sejra l-bank, ġifieri mill-inqas għandek kuntatt mal-kaxxiera sakemm ma jiġri xi ħaġa. Hemm int għandek faxxa ta' nies li huma pereżempju l-pensjonanti li dawk in-nies tibqa' toffrilhom dak is-servizz apparti li tallimhom li jibdew jużaw l-ATM ukoll. Issa, l-istess ħaġa l-impjiegi. Mela jien irid nara l-impjiegi tal-futur se jridu jkunu. Irridu nitkellmu ma' min iħaddem. Irridu nitkellmu mal-gvern li naraw l-istrateġija ekonomika tiegħu fejn isejra. Irridu nitkellmu mal-Ministeru tal-Edukazzjoni, pereżempju, biex naraw il-ħiliet u l-kompetenzi u l-abiltajiet li għandu bżonn l-impjegat biex hu jkollu biżejjed taħriġ ukoll. Għax inti l-edukazzjoni mhux qed hemmhekk biss għax-xogħol għall-formazzjoni tal-persuna. Imma ntuh abiltajiet u kompetenzi u ħiliet biex ikun jista' jimla l-vaganzi li ħad toħloq l-ekonomija ġdida. U kellna okkażjonijiet, jien kellna l-ħaddiema tal-Ena Malta li kienu jafu jaħdmu fuq ċertu tip ta' magni u meta qalbu magni ġodda saret kellna manifattura li daw kellhom magni fejn l-impjegat jafas on and off, però daw inbidlu matul iż-żminijiet u tajna ħiliet ġodda lil daw il-ħaddiema. Oħrajn ħarriġnihom f'affarijiet u d-deġitalizzazzjoni. Id-deġitalizzazzjoni edem jien right warehousing. Baqgħet konfidenti li ħajkun hemm iktar. Għax tistaqsini xi ħaġa u tant hemm affarijiet xi tajt titħalli. Imma nkun irid nagħmel biex ta' nagħlaq dak il-punt ħanajdlek. Nifhem sew. Warehousing, jien right warehousing sieħa kbira, enormi. Laqas kien hemm impjegati, kollox ikkontrollat minn kontrollum kien hemm tnejn il-dawa u l-pellets isu scaffolding sieħ qiegħed naqra meqlub, ir-robot imur jaqbad pellet ta' prodott u tperess li qegħdin maqlubin ta' wara tinżel. U ir-robot jabbija fit-trak jew il-kegs. Jaqbad arm jisu bħal dijek, jaqbada, vojta, ipoġġija, tintella, jerġa' jaqbada jgħoda l-ura. Ġibri l-automatizzazzjoni, digitalizzazzjoni, edem. Issa taj li konfidenza għandek ċert li kull impjegat, kull persuna ħajkun kapaċi jimla dawk il-vaganzi. Ħatkun diffiċli, pero ċolijiet oħra li mumiex li jem l-aspett uman, xorta ħajibqaw jeżistu ħajkun hemm bżonnhom. Xorta ħajkun hemm tibdil, imma dejjem ikun hemm aspett umani, sa rridu naraw nagħmlu l-almu tagħna kollha li dawk in-nies li mhux se jkollhom dawk il-kompetenzi intuhomlhom għalhekk nafsu ħafna bħala trade union fuq il-taħriġ matul il-ħajja, il-lifelong learning, għax inti ma tallimx illum il-kameraman tiegħek tallem fuq ħaġa u matul iż-żminijiet inbidlu dejjem żid il-kompetenzi. U kollu għal konni din nitkellmu, il-mekkanik, qabel kien hemm mekkanik kollha kienu mekkaniks, kienu jaħdmu fuq kollox. Illum l-ispeċjalizzazzjoni hija ħafna importanti. Issa mbagħad id-diġitalizzazzjoni u l-Green Deal għalhekk aħna bħala union tlabna għal 10 snin li ġejjin u issa daħal fis-seħħ ħajsir tlabna ċensiment tal-ħiliet għax inti minn hemm l-ewwel tibda
Tagħmel stock take. Tagħmel stock take tal-skills tal-ħaddiema li hawnhekk. Tara mbagħad il-futur xi skills ħajkun hemm bżonn, tara l-gaps u tibda tagħmel lil ħaddiema tgħinhom f'dak it-taħriġ biex jakkwistaw dak l-skills ħalli l-jobs tal-futur ikun jistgħu jimlewhom. Imma skontok lan x'għandu jkun li insibu xogħlijiet għan-nies li mhux se jkollhom impjieg jew li innaqsu l-ħtieġa tax-xogħlijiet u b'xi mod in-nies xorta jgħixu ħajja tajba minkejja li ma jkollhom xogħol. Mistoqsija interessanti u diffiċli biex twiġibha, però bħala trade union nemmen li x-xogħol dik id-dinjità. Ġifrina ma nixtieqx li jkun hemm ġob malli ma jkollux impjieg imma nibatlu l-paga d-dar biex jgħix ħajja komda. Universal Basic Income għawek. Il-Universal Basic Income hija jekk ma xort għandek in-naħa tal-impjega tal-persuna li x-xogħol li tieħed dinjità. Fil-fatt minna studju aħna għadna kif minna studju li tkellimna fuq tan-National Living Income. Li hija xi ħaġa simili tal-Basic Living Income li titara l-affarijiet l-intik flus jien, ma aħna għandna polisija u Malta li rnexxiet making work pay. Issa, irridu bil-fors li nkomplu nafsu għax xogħol jagħti d-dinjità. Jiena ma jistax ikun li jkolli impjegat li jaħdem u ma jkollux dħul biżejjed biex jgħix ħajja diċenti. Adekwata. Ma xogħol adekwata. Xogħol biss dik id-dinjità. Ejja le, ma huwa wieħed mill-elementi li tagħmilha. Għalfejn, anzi aħna ma rridux li l-impjegat il-persuna tinħoloq għax-xogħol. Aħna rridu li x-xogħol li jkun għall-persuna li jgħinek tgħix il-kwalità tal-ħajja li tajt inti. Għax hemm ħafna affarijiet. Jiena ħoss li dak li tik id-dinjità huwa sens ta' identità, sens ta' komunità u sens ta' kontribut. U kultant ix-xogħol dawn l-affarijiet jagħmlu kollha sew. Anti tajt jiena supervisor ma' komunità ta' jiena nies ġo operaturi f'fabbrika u qed nipproduċu l-ħġieġ pereżempju. Allura inti tħoss li inti parti minn xi ħaġa li ttik kemm identità u kemm anzi ġo, dik hija importanti fil-fatt kien hemm dik però hemm affarijiet oħra tieni sekond. Jitlaq il-bar. Your caterers this festive season. Order online. maple.com.mt. Many people ask me, how did you change your life around? You see, I wasn't always here. My good friend, Jobs in Malta, has made it easy to search for, apply, and ultimately land this job. Look no further. Le, għara, fil-fema tijaj, il-xol huwa kapaċi tik id-dinjeta, għax nasib id-dinjeta tiġi minn sens qawwi ta' identità. U sens ta' identità fil-kuntest ta' soċjetà u naħseb fil-fat dak huwa l-qofol ta' dak li ħanitkellmu dwaru meta ħanitħattu fuq il-National Living Income. Proset. Naħseb hija marbuta. Però ma nasibx li hija esklusivament ix-xogħol fis-sens ta' impjieg li tik dak is-sens ta' dinjità. Naħseb hemm xogħol ieħor, pereżempju qed jiġu f'moħħi min jarma għall-festa pereżempju, min jagħmel il-volontarjat. Imma mhux sodisfazzjon. Eżatt, u tik sodisfazzjon li huwa simili ħafna għax-xogħol kważi kwalinkwa hobby tik sodisfazzjon. Aħjar mill-impjieg għax isek qed tagħmlu min jeddek mhux għax għandek bżonn tagħmlu għax hekk ma tagħmlux ħadd tispiċċa biex ta' il-periferija tal-far. Qegħdin nitkellmu li kull impjieg dik denjetà. Ma sibx li kollu, taħseb li kollu? Le, meta jiġi abbużat, meta jiġi abbużat ħaddiem, tneżżaw mid-dinjità tiegħu ta' ħaddiem. Ma mbagħad hemm ċertu impjiegi li mhumiex abbuż espliċitu. Jien naf xi ħadd pereżempju, ma nafx daw il-films Amerikani fuq l-uffiċċju pereżempju tara xi ħadd hekk għaddej ġurnata sieħa mal-fotocopier. Toħroġ il-karta. Mhijiex abbuż. Imma laqqas hija xi font ta' ispirazzjoni. Għandek abbuż li huwa kulturali, pereżempju hemm postijiet ta' xogħol fejn jgħidlek pereżempju mis-7 sal-5, imma you are expected that you leave the job when you finish the job. So fuq il-karta qiegħda mis-7 sal-5.
imma ma jfissirx li ħad ispiċċa. U kulturalment you are expected. Dak jista' jkun diversi każi. Le ma jiena qed ngħidlek li pereżempju jiena kont naħdem f'fabbrika forsi speċa għal ħaddieħor forsi kien hija tagħtih xi xorta ta' milja. Lili kienet tiffrustrani ħafna, ġifieri kont nagħmilha purament għax kelli bżonn nagħmilha. Għatrajtu il-film ta' Charlie Chaplin? Ija, ma Time. Insomma, tiċu għadel. Imma xed ngħidlek, ġifieri. L-alienazzjoni tal-impjieg. Imma id-dinjità mhux bil-fors titnissel mill-impjieg u naħseb li hemm impjiegi li jtuk dinjità u jtuk naf ommi kienet social worker pereżempju, inti huwa ċar ħafna, inti meta tispjega li issa fuq daw third country nationals li inti askarek għalfejn tiddefendi, u ma tant tħobbu xogħolok jew tant tħobb dak li xogħolok jista' jissarraf fih li titlilha. Anka naħseb naqaġellit mill-ħamrun ta' sikkina, nħoss, da' suspeddu għarek, mambat, għax mara tijaj l-istess. Imma, xet najt, ġviri, jien immaġna futur fej ikunem inqas impjiegi, iktar volontarjat, iktar aqdiet tal-arti, iktar aqdiet ta' jinnaf, kull xorta ta' komunitajiet li jkunu koagulaw flimkien permezz ta' interessi, valuri. Jista' jkun jiena xi 15 ilu ġi segretarju tal-Marittima u Avjazzjoni u għalli mistoqsija għalli kollok titla' fuq aeroplan mingħajr pilota. Għax kien hemm xi kumpanija u tipprova tagħmilha, kienet mistoqsija challenging ħafna l-ewwel ħaġa tal-qiegħed ma nitlaqx jiġri xi ħaġa. Ma it is challenging il-mod kif sejrin, inti semmejt li l-lorries daw ħajbdew jkunu mingħajr xufier. Ċajna minn għalija kien hemm driverless taxis, ġifieri id-dinja tax-xogħol da kontinwament driverless taxis in China. Bdew? Kien hemm xi ħaġa electricity dwar naħseb kien hemm xi ħaġa fuq hekk. Issa, inti l-istess ġifri d-dinja ta' xogħol qed tivolvi qed tinbidel u qed isiru daw l-affarijiet. Però still dejjem nemmen li f'kull impjieg issa kulħadd ħajbqa' jkollu impjieg. Imma dejjem irid ikollok inti id-dinjità fix-xogħol li tagħmel. Jien ma nistax nippermetti li jkun hemm employer li jneżża d-dinjità tal-impjieg. Ħantik eżempju. Mela, Lili Almuni qatt mhu żbaljat li inti ġor off-tok. Dak li tagħmel inti u jkun skont l-affarijiet, liġijiet u l-affarijiet, u ġust m'għandekx għalfejn tisti, allura kif tista' inti li jkollok sitta kostruzzjoni qed tħaddem persuna insa l-identità, insa n-nazzjonalità, ikollu inċident fuq il-post tax-xogħol, taqbdu, titfgħu ġol van, tieħdu ġo post ieħor, titfgħu fuq bankina, insa x'tgħidlu murajt l-għajda ta' karozza, imma kif tista' tagħmilha? Dik tweġġani. U tweġġani, nimdarajt il-bniedem, kif jista' jasal jagħmel xi ħaġa hekk fuq persuna oħra? Kif tista' tippermetti? Natura ma tikx, ma tenix. Bekk imbagħad joħroġ forsi l-karattru tal-ħamrun li rid niġġieled tal-batu tal-vulnerabbli u niddefendih nagħti vuċi lil dawk li m'għandhomx. U għalhekk ir-rwol ta' trade union f'soċjetà inti semmejt in-neoliberalizmu fejn is-suq. Ma mhux kulħadd kapaċi jiġġieled ir-regolamenti u l-liġijiet tas-suq ħieles. Hemm min għandu bżonn lajnuna, hemm bżonn mill-min ta' tifuċi. Hemm bżonn min li twassal il-weġġa' tiegħu tgħidlu isma' s-sistema mhix taħdem. Is-sistema, jekk insemmu eżempju, mela jien hemm mura x-xogħol, nagħmel jien naħdem għalik, it-tieni paga li jien aċċettajta, imma mhux biżżejjed biex illaħħaq mal-ħajja. U l-gvern jagħmel sistema biex itini in-work benefit. Mela jien għandi faxxa ta' nies li huma dak li għandhom l-in-work poverty. Li jaħdmu, imma mhux biżżejjed dak li qed jagħlaw, mela sistema mhux qed tajba. Fil-fatt dawk żdiedu, Dawk żdiedu mill-riċerka li għamilt għal din it-taħdida li kellna, dawk bej 2010 u 2017 żdiedu 13.7%, ma stajtx nistib statistika aktar reċenti, imma ovvjament il-mistoqsija timbet speċna da snin kollha fejn qed jisplodi l-GDP, fejn nies qed jagħmlu ħafna flus. Disparità għalfejn qed tikber. M'hemmx raġuni jessaċ, raġuni morali żgur m'hemmx. Le, disparità żgur li m'hemmx. Issa il-punt huwa li jgħidlek għax inti ikun hemm
statistika jisuru studju kemm hu l-valur tax-xogħol. Il-valur tiegħi huwa mod, il-valur jinnaf tal-kirurgu huwa mod ieħor. Basek u dejt naħsibha jiena u ġej u għat ngħidha id-disparità u l-prioritajiet li għaw fid-dinja huma totalment żbaljati u ħarġet waqt il-pandemija. Li inti kollok xaħat ta' talent sportiv li jitħallas miljoni, imma kirurgu jew ners jew tabib li jitħallas ħafna inqas meta mbagħad fir-realtà kellna bżonnhom iktar. Ħafna kellna bżonn. Hemmhekk ħarġet id-disparità li hemm fl-affarijiet. Id-disparità assurda li hemm fl-affarijiet. U l-prioritajiet law fid-dinja. Ħżieda. Ma sibebna raġunament ekonomiku li reġġi dak l-arranġament fis-sens li xaħat bħal, jinaf, daw il-players stilel gbar, jinaf, Ronaldo, Messi, ikunu minn. Biex daw jattiraw ħafna folol lej l-stadium li idawru r-rota ekonomika u meta idawru r-rota ekonomika, tidawru r-rota ekonomika għal kulħadd, ġifiri. Jekk inti tbieħ il-hot dogs, jekk inti xufir tal-linja, jekk inti naf dak li qassam il-biljetti. Tifhimni, ġifieri huma kważi jisom ma tiġix tgħidli vacuum ta' dħul. Jekk jiena fil-lista gradwatorja ta' prioritajiet, jekk tgħidli min għandu jitħallas l-iktar bej stilla tal-isports u kirurgu tal-qalb, il-kirurgu tal-qalb, salva n-nies. L-ebda talent ma nara jien li għandu jitħallas dawk il-miljuni kollha. Waqt il-pandemija, ħareġ biċċar li l-prioritajiet ta' ċertu affarijiet anki l-politika neoliberali tal-privatizzazzjoni u rrid biċċar li kienet tfalli. Flima punt. Mela, ħanalqu tal-isport, mela, ma nara l-ħat li għandu dak il-potenzjal li jitħallas miljoni, s-sejn ma tantx insegwi l-futbol, u xaħat jista' jargumentali bil-kontra kif qed targumenta inti li da jġib l-introjtu. Ma każomaj inti żomm mat-tim, ma nasibx li żomm mal-plejer. Ma l-hemm players li huma kompletament ġagar. Jien iktar fil-basketball per eżempju kont mitla niftakar Michael Jordan, tipo għadek Michael Jordan tantu għastilla The Last Dance. Tantu għastilla li minna li l-ħar darba kont qed nara l-futbol minna l-ger tal-Barcellona, Blair Jordan, għanna player tal-basketball fil-qasija d-disciplina tiegħu u ger tal-futbol u għol bid-ditta tiegħu. Mhux hekk biss, tipo jekk ma tarax basketball. Eżatt. U ngħidlek Jordan. Taf minnu Michael Jordan, ma tarax basketball ma taf. 100%. Ma min għandu jitħallas l-iktar? Michael Jordan jew kirurgu tal-qalb? Skont l-imliġijiet tal-ekonomija qegħdin priorità, x'inhu priorità? Le, x'inhu l-iktar importanti? Ejja, mela, x'inhu l-iktar importanti għalija u għalik? Għax soċjetà għandha bżonn l-eroj ukoll. Iwa, mela jiena l-eroj da li kien jagħmel l-operazzjoni tal-qalb Malta. Ma kienx eroj. Ġifieri aħna meta ħriġna nċabxu lin-nurses kollha ngħidulhom kienu l-eroj. U issa Biden għadu kif għamel serata. Jiena jiena wieħed li naħseb li għalla daw l-infermiera, l-għallima, l-pulizija nħallsuhom biċ-ċiġri ġifieri għax-xogħol u kemm huma qaret. Ħankun sinċir, naqbel miegħek. Pero ħatuża l-armi. Mela, nkomplu fuq il-neoliberalizmu? Le, neoliberalizmu ma falla wkoll ma. Jien ignorant, x'inhu neoliberalizmu? Mela, neoliberalizmu huwa sistema li kienet fi żmien daħlet fi żmien Ronald Reagan u Margaret Thatcher fej tajt il-filosofija li l-gvern għandu divest itself from everything, jkun regolatur u kollox l-intarprizi anki dawk essenzjali jitmexxew mill-privat. Ittihom ir-riżorsi, ittihom l-affarijiet u jibxew mill-privat mill-korporazzjoni. U l-gvern jidħol biss regolatur tal-affarijiet. Mela inti għandek pajjiżi fejn il-produzzjoni tal-ilma tagħhom, il-produzzjoni tad-dawl tagħhom hija fidej il-privat. Li lan tiegħu huwa li jagħmel profitt.
Fis-sistema, mela, jekk nieħdu s-sistema. Gvern jgwadanja billi. Taxxi u daw l-affarijiet U jitmexxew b'mod iktar effiċjenti u kull. Però fejn nitkellmu fuq l-effiċjenza. Mela, nitkellmu fuq l-effiċjenza u nitkellmu fuq l-affarijiet. Żmien il-pandemija. Waħda mis-suċċessi li kellha Malta kienet li s-sistema medika tagħha li hija nazzjonali ħalsa mill-gvern irnexxiet. Kellna pajjiżi fejn minħabba li l-privat kienet jaqta' ħafna mill-costings tiegħu ma kienx hemm sptarijiet biżejjed. Mela, ħankomplu. Ħanadlek eżempju ieħor. Pereżempju, l-produzzjoni li hemm palissa tal-enerġija tad-dawl. Qed taqbes fuq l-enerġija, ħanwisbek fuq il-pandemija. Mela, qed taqbad settur wieħed minn ħafna. Sewwa, aħna qed nitħattu jgħid il-kritika tiegħi kienet li kultant ċertu xogħlijiet jew ċertu proċessi meta jaqgħu fidej il-gvern ma jkunu effiċjenti xejn. Sewwa, issa il-Malta wkoll kellha ċertu vantaġġi għal raġuni li hija speċa kienet daqshekk suċċess fil-qasam tal-pandemija, iċ-ċokon tagħha, il-fatt li aħna insulari, il-fatt li aħna gżira, ma jistax ikun inti jekk inti pereżempju għas-saħħa tal-argument l-Italja u trid tagħmel lockdown kif għamilna aħna, mhux nagħmel lockdown min jidħollok mill-Iżvizzera, min jidħollok mill-kemm ma naf ġeografija minn Nizza. Saru lockdowns? Saru lockdowns, imma kif ħat għamela? Kif saret? Kif? Il-borders, inti ġieli soqt minn barra. Ħana jinsoqt ħafna l-emmek, u impossibli li twaqqafni jekk jiena ddeċidejt ħansu mill-Italja għal ġo l-Svizzera, per eżempju. Kif sajt is-suq, Ġoni, jekk inti kellek lockdown totali l-Italja li ma jista' jiderħat ħlief jekk inti sejra x-xogħol, kif tista' suq inti? Jekk titwaqqaf. Ma nafx sej ma kontx hemmhekk. Meta tmur daw it-toro appartati fejn laqqas ġifieri inti jekk qatt ma soqgħod ħa nispjegali. Inti meta ssuq daw it-toro l-autostradale pereżempju fin-nord u taqsam mill-Italja għal Franza pereżempju. Inti ġieli tagħmel mili twal is-suq l-autostrada u qasbozza. U qasbozza tagħmel sija s-suq u qasbozza ta' triq. Aħseb wara daw kemm ħajkunu jafu li inti għaddej. U bħala jkun hemm ħafna ġifieri inti kollok meta teċċal il-GPS jgħidlek jew tgħaddi qalb il-muntanji. Jiġifieri kienet diffiċli ħafna li ssir lockdown. Apparti minn hekk, jekk jiena rrid immur nagħmel jekk irid immur nieħu hawn it-tilqima tal-COVID mor sal-Furjana, kien hemm min kellu għandna jsuq 200 kilometru. Ma dik mhux is-sistema liberali. Le, ma tgħidlek għalfejn aħna konna daqshekk vinċenti. Inti semmejt oġġett wieħed li huwa s-saħħa. Però mhux Malta biss. Hemm pajjiżi oħra li għandhom is-sistema tas-saħħa tagħhom li hija nazzjonali u mhux privatizzata li wrew id-differenza fejn ingħataw servizz aħjar għax il-kapitaliżmu, inti titkellem ħafna fuq il-kapitaliżmu. Ħafna fuq il-kapitaliżmu. X'inhu lan tal-kapitaliżmu? Li inti tagħti lil privat ir-riżorsi, il-materja prima, ir-riżors uman jipproduċi biex jagħmel profitt. Fuq il-wiċ dak huwa qegħdin ngħidu akrud. Il-lan tal-kapitaliżmu huwa li jeħles il-bniedem biex ikun jista' jsir dak kollu li jixtieq. Jekk jiena qed nagħti s-sistema ta' saħħa lill-privat qed nitolbu ċertu affarijiet ngħidu daw mal-bażi, il-minimu li rrid, il-kumplament lan tal-privat huwa li jagħmel profitt. Issa jien m'għandi l-ebda problema li ċertu affarijiet ikunu privatizzati, però għandi problema li affarijiet essenzjali ikunu privatizzati. U għax inti għat li għaf għax ħanku jiexbew fuq di, ħajn għadu l-eżempju tal-produzzjoni tal-enerġija, per eżempju l-Ingilterra. Mela inti għandek hawn Malta li l-gvern qed jgħid isma' jien ħan is-sussidja u nieħu l-assorbiment u biex il-prezzijiet inżommhom stabbli. L-Ingilterra x'għandret ix-xahar li għadda li ħadd ikkapja apparti l-profitti enormi li qed jagħmlu dawn l-azzjendi, però qed tgħid jien ħan ikkapja l-kontijiet sa massimu ta' 2400 fis-sena għall-prezzijiet tal-ġodjar medja. Lan għalfejn qed tikkapjaħ u anke l-Ewropa kollha titkellem fuq. Għax lan tal-kumpaniji li jmexxu dawn l-affarijiet, il-produzzjoni tad-dawl, li jagħmlu profitt. Mentri issa jekk imbagħad inti daħħalt l-element tal-effiċjenza.
Mija, nista' nitkellem miegħek li l-azzjendi privati anke fejn naħdmu aħna huma orjentati li jkunu effiċjenti għax inkella tkun ħela. U hemmhekk li rridu nimmiraw. Però naħseb mix bejnietom, però l-prinċipju tan-neoliberali falla mill-affarijiet hija nemminha bisħieħ. U ħafna ddepartixxew minnu. Il-problema tan-neoliberalizmu u jiena qabel miegħek ġifieri il-kapitalizmu jiġi f'ħafna forum. U jiena naħseb jiena nikkonverġu f'ħafna postijiet imma il-kapitalizmu jiena narah bħala eżerċizzju jew għodda biex il-bniedem ikun jista' jkollu idea u mingħajr ma jistenna l xejn u lil ħadd u li kollu jkun jaf lil xi ħadd li qiegħed fl-istat li ħajfaċilitalu. Isib bħalma sibna hawnhekk qatt ta' nies oħrajn li għandhom l-istess xewqa jew l-istess stil jew jemmnu f'dak li il-kapitalistiku u jinħolqu proġetti li jkomplu jinnovaw is-soċjetà. Issa, dak huwa l-kapitalizmu fil-qofol tiegħu. Issa, ovvjament, jista' jiġi abbużat il-kapitalizmu kollu, imma anke s-soċjaliżmu, kull ħaġa tista' tiġi abbużata. Proset. Issa, il-kapitalizmu għalija huwa problema meta il-profit, l-azienda tagħmel il-profit l-ewwel u qabel kollox, anka skapitu tal-abbuż li timmina d-demokrazija, li daw l-affarijiet kollha spiex ta' għalija kapitalizmu tajjeb għandu lan li jagħmel il-profit, imma mhux il-profit biss. Sewa, il-profit mhux għaskaptu, mhux għaskapitu żgur, mhux għaskapitu li jabbuża. L-ewwel u titgħallem ħafna matul iż-żminijiet. U hemmhekk jidħol framework ma' leġislattiv jiġri li qed tajfu l-Ingilterra ma kontx naf dwarha, però naħseb li hija xierqa li jekk daw qed jagħmlu profitti daqstan kbar. U fil-fatt kellhom il-kwistjoni tal-windfall tax. Spjegali m'iniex familjari. Windfall tax. Fis-sens tagħmel sens. Qed jagħmlu qlieħ. Tisma' issa daw il-kumpanija minnhom taxxa fuq il-qlieħ tagħhom. U qasmu werġa' fuq in-nies għax dak jagħmluh fuq in-nies. Iċċekkjaj? Le fil-fatt U għalhekk ċertu servizzi jien nibqa' nemmen li qatt m'għandhom jiġu privatizzati u għandu jibqa' joħodhom l-istat. Ħanġib eżempju ieħor, il-housing. M'għandux jidħol l-istat u m'għandux qatt li jintervjeni avolja hemm ħafna employers li jemmnu f'sistema kapitalista u neoliberali li jgħidu li l-istat m'għandu jindaħal f'xejn. Jgħiduha, però meta qamet il-COVID bdew jgħidu intervjeni l-gvern u jekk insemmu l-kwistjoni tal-in-work benefits, il-gvern hemmhekk qed jintervjeni. Mela jekk ir-regola tgħid li l-gvern ma jintervjenix, allura issa jew jien ngħid dejjem bħal meta jgħidu aħna naqblu mar-regolamenti tas-suq ħieles. Mela anke l-impjegat għandu regolamenti tas-suq ħieles jekk kumpanija qed tifrilu iżjed minn kumpanija B mela għandu jmur magħi. Mhux hekk, naturalment. Dawn l-affarijiet. Issa, naħseb inti qed titkellem fuq crony capitalism. Ġifieri li huwa variant ieħor li naħseb kważi dejaqni iktar minn neoliberalizmu fejn inti tajt is-suq. Imma sma' qiegħed naqra fil-ħarab bħalissa ma jimpurtax għax mhux ħanamel profitti daqs is-sena l-oħra. Ma jimpurtax jekk tissussidja li naf l-impjegati jew l-aktar każ grandjus reċenti ovvjament huwa ta' 2008 meta kellek daw il-banek straim daqsin fej daw huma speċjal istituzzjonijiet ma jispiċċaw qatt kienu se jkollassaw speċjal aħna we're too big to fail. Mela is-sistema neoliberali qegħdin ngħidu li l-gvern divest itself. Sesa imma ġifieri da xi żommhom milli mela aħna għandna kumpanijiet li tal-aħna u ftehemna li l-ġobon ħan għamluħ €50 kull 20 grams. Xi żommu lura? Lilna xi żomna lura, is-suq. Milli tagħmilha? Is-suq. Le, ma jekk aħna li ta' biss qegħdin Malta aħna. Monopolju. Dak jgħidu l-kartell. Imma għandek kwistjoni, inti jgħidlek, pereżempju waħda mill-kwistjonijiet li hawn bħalissa l-inflazzjoni li hawn mhijiex ġejja minn naħa tal-gvern. Il-gvern mhijiex government induced inflation, il-gvern jekk ġej kollox irħis u jaqbad u jgħid jien ħanolli t-taxxi, ħanolli d-dawl, ħanolli l-ilma,
u jkun hemm inflazzjoni, dik government induced. Inti jekk tara l-istatistika, government induced energy hija zero. Imma l-inflazzjoni li ġejja minn barra, il-prezzijiet li ġejjin minn barra minħabba transportation, minħabba l-affarijiet kollha, qed tiżdied. Issa, inti tiddeċiedi li għandek il-ġobon u titħallsu 50 euro l-kilo. Jipprezza. Ir-regola li jkun hemm hija tixxieħx. Eżatt. Fil-fatt, aħna waħda mill-proposti li għamilna mal-budget li jmiss, għadna għandu jkun hemm websites u applications tal-mobile fejn in-nies tagħmel comparison għax in-nies biss tista' tbaxxi il-prezz. Le tixxix. Le, tixxix. Għax is-suq huwa ma hemm punt fejn inti tipprezza lilek innifsek barra mis-suq. Li inti tant tollih il-prezz. Imma mbagħad hemm ġifieri hemm monopolji, ġifieri jeżistu monopolji Malta. Jiddependi il-tip ta' servizz. Ġifieri kien hemm każijiet u kien kjas meta il-maskli tal-Covid bdew jinbijaw xi 5 euros u l-gvern għal isma' ħareġ price control għal hemm tal-ħalib. Ġifieri tista' hemm tal-ħalib. Imma huma biss ftit l-oġġetti li tista' inti tagħmel price. Ma allura jekk pereżempju ikollok l-isptar pereżempju, ikollok is-servizzi mediċi tal-pajjiż, taddihom lil privat, però qafas legali li ma jippermettilux li jagħmel ċertu konsiderazzjonijiet fejn ħajħu liħ li huwa eżorbitanti. U jbih l-gvern li fl-axar mill-axar xaħna fl-axar. Dinja utopika li tajt inti, imma inti di natura, ġifiri inti tajt li għandek persuna li kapaċi jgħamil 100 euro liħ. U jgħajtara jgħan għamil 95. Le, ma tippermettilux, l-infrastruttura ma tippermettilux. Bħal dal-bniedem b'mod banali, ġifiri analogu għal dal jgħat najtien huwa dan l-eżempju li ġibtin bil-maskri. Mela, gvern għallu isma bro. Allu, inti dall-ostra maskri li jett b-25 cents li jett ixed biħħon 5 euro, ma bejn t-tnejjek. U waqfu, għallu ma tistax biħ il-maskra iktar minnek. Issa, ma jistax b'mod ħafna iktar kompless u elaborat il-servizz tas saħħa, il-servizz tal-enerġija, il-servizzi essenzjali, inti taddihom lil-privat biex ikunu aktar effiċjenti, biex ikun hemm xorta jkollu profit, imma l-profit ikun immitigat konfini li huma hemm sistema. Il-Kanada pereżempju kif qegħdin. Dik li tissejjaħ il-public-private partnership. L-gvern jixxi s-servizz tal-privat fejn inti qed tagħmel xi ħaġa, inti semmejt il-kwistjoni tas-sodot tal-anzjani. L-gvern jixxi s-sodot mingħand il-privat. Meta semmejta di? Is-saħat tal-isptarijiet li juża. Ok, ma mhux l-anzjani bil-fors. Le, mbagħad hemm ukoll jekk inti ikun hemm lista twila il-gvern jalloka jibatek għand il-privat biex tagħmel iktar. Ġifieri, imma għandu jkun hemm is-servizz essenzjali jibqa' tal-gvern. Ma nistgħu nsemmu s-sistema mbagħad mur estrema Amerikana. Il-sistema Amerikana hija xieda tal-falliment. U fil-fatt ikollok l-insurance u mbagħad għamlu l-Obamacare u gwerra sieħax l-istati, ma nistax nifhem il-prioritajiet again, li l-istati għamlu gwerra sieħa kontri għax ma rridux daħluha, ġifieri da il-gvern beda jagħmel insurance għal kulħadd biex ikollok biex tmur tingħata servizz mediku u l-istati bdew jagħmlu gwerra sieħa. Huma għandhom verżjoni jiena kont insegwi ħafna l-politika Amerikana trammite Bernie Sanders kont dak iż-żmien jisu 4 snin ilu, naħseb anke iktar konċellugi ħafna u kont vera kelli x-xewqa, għandi x-xewqa li jagħmel naqra aktar ħoss Bernie Sanders għax jisu minkejja li l-politika tiegħu ma toġobniex kollha inħoss li huwa l-iktar grassroots minnhom kollha. L-oħrajn ishom kollha mixtrin, allura speċa il-kultura u Malta. X'inhuwa? Huma inti tajtek għax kulturalment hawn Malta, naħseb l-Amerikani jarawh ħafna soċjalist li xaqleb lej il-komunizmu għax huma jitkellmu. Eżatt, huma għandhom verżjoni kbira, ġifieri huma għad għandhom residwi mill-hangover tal-gwerra birda fej għandek speċa s-soċjaliżmu isa qed tajt tistieden ix-xita għalli kell lejla. Għandhom di la verżjoni kbira, huma dejjem hekk ipinġu. Imma insomma jien kien joġobni l-iktar għax għalfejn kien l-unika wieħed li ma jieħux donations mill-banek il-kbar, id-donations bħalna bil-Patreon
facebook.com/John Mali jekk tixtieq tissieħeb bħala parti minn din il-komunità. Probabbli ħafna minn dali qed nagħmel jien ispirat minn Bernie Sanders. U inti dejjem kellek u meta jitkellem Sanders dejjem għandek li s-sistema tas-saħħa Amerikana li hija spiex ta' kompletament tmur kontra dak kollu li jeħtieġ iċ-ċittadin komuni. U dejjem kien jikkuntrasta ma' sistema Kanadiża. Fil-fatt huwa melħabta ma nafx ta' fiex di. Kien jaqbad is-supporters tiegħu li kien ikollhom bżonn l-insulina, l-insulina li Malta by the way hija vera fucking irħisa mill-Amerika, jiġifieri xott insulina mill-Amerika. Ammont eżorbitanti ta' dimma tmut ta' minajra. Dak il-kas, niftakar dak il-kas ta' dak l-entrepreneur li olla il-medicina tal-AIDS. U għal, I'm here to make a profit. U dik li ma nistax naċċerta. Però dik hija storja komplikata ħafna, tella waħda, dak kellu xi mal-Wu-Tang, taf? Dik hija storja vera komplikata. Jiġri u kienet jitrollja fil-vera. Eventualment inti tiskopri f'dik l-istorja kontra dokumentarju. Blades. Ma għax u kien jaf li l-unika nies li kienu qed jieħdu dik il-mediċina xi ħaġa qed inkissirha imma issa nsibu ismu nitfgħu naqra l-istorja tiegħu taħt, imma u kien sar jaf li n-nies l-unika nies li kienu qed jieħduha dik il-mediċina kienu fuq l-insurance. Kienu fuq il-medical insurance. Allura biex iffotti lil tal-insurance, biex jibat messaġġ il tal-insurance, lilhom il-prezz ma nafx kemm. Ħalli l-insurance ikollhom iħallsu lilu, jiġifieri ma kienx hemm pazjenti li qed imutu minħabba ġismu. Aktar minn hekk kellu slot insomma fuq il-website fejn jekk inti għandek vera bżonna del-mediċina u m'għandekx insurance kienet jibata b'xejn. Imma mhux vera xtaq joħloq rebus kien hekk di ultimate bad guy. Aktar minn hekk għal dik tara li għalik, dak kien Martin Shkreli. Kien iġġieled mal-Wu-Tang. Mela dak hemm band meta konna żgħar aħna tar-rappers kien jisma' Wu-Tang u darba ħarġu album wieħed li kien the gold album jew xi ħaġa u kien hemm kopja wieħed biss tiegħu fid-dinja, kopja irrekordjaw xi 18-il track. Aħna smajna diski minn dar. Le. Album Eżatt, daw daħlu fl-istudio, għamlu ma nafx kemm, għamlu xi xarej jirrekordjaw u għamlu dal-album u jekk taraħ dal-album ġifieri anka kif għamluh isu speċa kollox bid-dep u bid-diamant. Collector's item. U da xtraħal xi miljun. Sewa, l-istess bniedem li qed tgħid inti. Imma mbagħad meta għamel din il-ħaġa tal-AIDS il-Wu-Tang ħadwa kontrih. U waħda daw qabdu jiġġieldu pubblikament. Storja vera kbira. Dal-album ħadd qatt ma sema. Dak l-album. Eżatt. U sħabu probabbli biex jgħod jgħabbi. Jien għandi diski ta' jekk dax tara dal-album pereżempju għal €1,000,000 ma fih xejn, u ma jagħmillu xejn li ma fih xejn għax mhux sejbijaw. Inti minn tix-xert jekk hemm 18-il track. Ħafna iktar makak milli tidher. Terġa'. Ġifieri nagħtik impressjoni li ignorant. Le. Qed titfal il-klim. Le. Ma vera le, ġifieri dak. Eżatt, hemm dik il-possibilità nagħlaq fuq ta' Sanders li kien jagħmel insomma kien jaqbad is-segwaċi tiegħu li kien ikollhom bżonn l-insulina u jitfaħħom fil-karozza tal-linja u jitallahom Windsor, Kanada, fej by the way hemm xebba Maltin. U jixtru l-insulina u jerġgħu jinżlu insomma. Cross the border għax tem price. Sibli il-healthcare system tal-Kanada xini privata. Canada's publicly funded healthcare system is dynamic. Reforms have been made over the past decades and will continue to. Ma billi publicly funded ma jfissirx li publicly run. Tamel assunzjoni. Ma nistax bidlet l-screen. Mela, ħanajdlek. Mela. The basics, however, remain the same: universal coverage for medically necessary healthcare service provided on the basis of needed rather than the ability to pay. Iċċekkja if they are privately run or publicly run. Jekk jamministraħomx il-gvern jew jamministraħomx Elon Musk. Mela, ħassibilna tweġiba ta' dan kollu minna u ftit ieħor. Ejja naqbżu fuq il-taħdida National Living Income. So ma l-erin qabżet il-kju. Mela.
In Canada, healthcare spending is divided between the public and private sector at roughly 70 to 20. That's not it. That's not it. Okay, mela. National Living Income. Reċentament inti il-General Workers Union, l-Alleanza ta' kontra l-faqar u il-Movement Graffiti u l-Unjoni Ewropea, għax huwa proġett tal-Unjoni Ewropea, ġifieri rid insemmi ħdejjem li kien hemm involuta il-finanzjament tal-Unjoni Ewropea. Sewwa. Daw l-erba' entitajiet ingħaqdu biex jagħmlu riċerka li tistaqsi isma' in-National Living Income għal pajjiż tagħna x'inhu. Ma nibdew bid-definizzjonijiet biex nifmu fuq xi qed nitkellmu. National Living Income. X'inhu huwa? Mela. Nista' nidħol fil-kunċett jew ntawwal ħafna? Fiex bdejna kif iddiskutejna, bdejna nitkellmu. Ġifieri kien hemm. Ibda jiena il-hobby tiegħi nwaqqaf. Vera ma waqqafx, vera ma waqqafx. Il-bira minna xi tliet sigħat nitkellmu ġifieri. Mela aħna tagħma li ħatiftaħ dak il-vodka u jiena ma mhix xeft laqt minn hemm. Wara tajtulek. Anzi tajtek ta' silba. Waħda. Mela, kif bera l-kunċett, mela, dejjem nitkellmu dwar dinjità tal-persuna. Kif għattinti wkoll, id-dinjità mhux mix-xogħol biss. Il-kwalità tal-ħajja li nagħmlu. X'inhu l-adekwatezza? Nafu fiċ-ċert li l-minimu mhux biżejjed, għax mill-istudji li saru bħal-Caritas, mhux biżejjed. U konna nitkellmu fuq il-basic living income, konna nitkellmu ħafna ma' Micheli u ma' l-Islupi. Imma għawek isma għawek issemma ħafna jien qatt ma tqajt miegħu dal-Islupi. Issemma ħafna għawek u dejjem l-Islupi jgħidulu. Bartolo, imma ma nistax tiftakar xi. Slupi Bartolo. Joe Bartolo. U konna nitkellmu ħafna fuq hekk u nagħmlu studju, kienu jgħidulna fuq il-living income, il-living wage. Minimum wage? Le, living wage. Minimu u għal-minimu, aħna din ngħid nitkellmu fuq living li inti mhux tkun teżisti imma jkollok dħul biżejjed adekwat li inti tgħix ħajjat. M'għandhomx ikunu l-istess jew le? Le. Issa tiskopri. Issa, u dejjem niddiskutu u mbagħad għadna ejja nagħmlu proposta għall-fondi. U għamilna l-proposta għal-fondi, pero konna għandna isma' ejja nagħmluha mhux living wage, ejja nagħmluha living income. Ħalli aħna naqbdu l-faxxa kollha tas-soċjetà, mhux il-ħaddim biss, anki dawk vulnerabbli ma jaħdmux pensjonanti. U hekk, mela, jien irrid nistabbilixxi. Barra inti semmejt li il-basic living income. Sibt riċerka, inti, u fittixta u sibta. Malta ma kienx teżisti. Mela għadna rridu nagħmlu żewġ affarijiet. L-ewwel nagħmlu definizzjoni ta' x'inhi living income, mhux naħseb jienaj jew x'jaħseb John, imma riċerka li tissib x'inhi d-definizzjoni tagħha tal-living income. U mbagħad nibdew noħorġu minn dik id-definizzjoni il-livelli meħtieġa. U konna preżentajna l-proġett, dobna niddiskutu ħafna mal-Alleanza kontra l-Faqar u l-Movement Graffiti, kif l-aħjar niproċedu dan il-proġett, u ressaqna l-ewwel abbozz lil-xisimgħu għal-proġett tal-finanzjament. Aċċettaw, però għalunna aħna konna żinna 3 forom minn għalija persuna single, għax hu il-proġett huwa dejjem jitkellem mhux fuq il-persuni ma fuq il-household. Konna għażilna household single, household waħda, żewġ adulti u wilt wieħed minn għalija, u household ta' żewġ pensjonanti. U għalunna żidu iżjed il-forum tal-familja, tal-household, biex ikonna catchment ikbar. L-istruzzjoni kienet ta' min? Tal-funding body? Il-managing authority tal-fondi. U tintaqa' magħhom tara l-proġett kif ħa tagħmel xi jrid isir il-proċess kollu, ma nafx hekk qatt tagħmel proġetti tidħol f'ħafna dettall kif ħa tonfoq x'se tagħmel, għandek deadlines jekk għamilna pereżempju aħna 1000 interview biex ikun rappreżentattiv issa meta il-Eurobarometer jew l-NSO jagħmlu sample ta' Malta kollha tal-popolazzjoni tkun 500, aħna minna 1000.
Irid ikunu mifruxin, titajdilhom kif ħajsiru l-one-to-one. Meta tajt mifruxin qed nitkellmu fuq id-demografika sewa. Eżatt, proset. Kun speċifiku għax min qed jisma' mhux ma jkunx daqshekk familjari mar-riċerka. Issa ngħidlek, mela. Naf li mistħi ma tantx ħobtajt imma jekk tista' tidħolna iktar. Vera tifel misti, kif jinduna? Xistija tidir minn mela tal għajt fija. Qed tintimidani, għandi bżonn il-jun. Dak il. Mela, u għadda l-proġett. U bdejna naħdmu fuq, u ntqajna mal-kumpanija li kellha tagħmel l-istudju, u għadnila xirridu skont il-parametri tal-istudju, u bdejna ngħidu isma' mela, għandna daw it-tipi ta' familja. Għandna nsib xi-tipi ta' familja. Biex nkunu ċerti ma nagħmilx xi żball. Ġifri għandna single no children, single parent one child, single parent two children, koppja mingħajr tfal, żewġ persuni, żewġ parents u one child u żewġ parents two child. U mbagħad għadna wkoll hemm single taħt is-65, koppja taħt is-65, single parent, one child li għan or more dependent on children u tajdli single over 65 u couple over 65. Issa, sibna u koll minn riċerka ma tħarġet li single under 65 u single over 65 il-consumption u expenditure tagħhom huma gwali. Ma tamiex differenza. Single over 65 u? Single under 65. U single over 65, issa mux għadin najdu adult li għadu fid-dinja tax xogħol, imma wasal lejn l-aħħar tal-ħajja lavorattiva tagħhom. Hija ugwali. Ma tamiex differenza. U l-differenza fiex tiġi nfittxamma. Ħnajlek. Mela. F'kemm jonfqu? Eżatt, proset. Għax inti l-ewwel ma tittistabbilixxi biex tara x'għandek bżonn dħul huwa l-pattern tal-infier. U bdejna sibna għamilna riċerka barra biex nibdew nagħtu definizzjoni dan mhux aħna. Għax jekk nieħu l-krettu jiena dak il-rating li jagħmlu r-riċerka u biex jaraw l-affarijiet. U aħna ridna nagħmlu żewġ affarijiet. Ma ridna nagħmlu a human-centered approach. Mela aħna ma ridniex nagħmlu studju xjentifiku kollu numri biss, imma ridna nagħmlu l-esperjenza tas-soċjetà Maltija. Xi jfisser għalina. Għandna ġa il-gruppi kif ħanaqsmuhom. Per inti kull grupp, per eżempju single no children, għandek min jaqla ftit u min jaqla ħafna. Mela aħna kull faxxa ta' nies ta' grupp ħadna 5 livelli. Allura għandek 20%, il-40%, il-50%, 60%, 80%. Meta ngħidu percent għax dik kienet vera komplikata biex nifhimha jiena. Anke jiena għalija. Mela, aħna ridna li meta toħroġ figura mill-istudju, ngħidu ara mela għaw 20% ta' singles Malta jaqalaw tant. Jaqalaw ħafna. 20% huma dawk li jkunu li jaqalaw l-iktar. Le, figura. 40% jaqalaw di. 50% jaqalaw di. 60% jaqalaw di. Tinsiex ta' kull faxxa ta' nies. Inti għandek single li jaqla for eżempju 9,000, però jista' jkun single li jaqla 50,000. Mela l-ewwel toħroġ il-faxxi biex inti tieħu percentaġġ ta' dik il-faxxa. Ok, mela ħansaqsik naqa fuq daw il-faxex, għax naqa komplikata. Ħalli jiena jisni ix-xerpa dialogika tiegħek illum. Mela, dawk 20%, daw 20% tajl. So, għena jieħdu l-eżempju li tajtni inti, raġel single, il-format ta' raġel single. Għandek 20% tajl. Dawk 20% tajl ikunu il-faxxa ta' fuq, 20% ta' fuq, jew huma biss 20% minn daw kollu jaqraw daqshekk. Mela jgħidu li il-figura tal-living income għal persuna single toħroġ 12,000. Is-sinti għandek range għadna xi għalaw nies. Issa, jien nista' ngħid li 20% u differenza li hemm il-minimum wage inti il-living income ma jfissirx li jekk m'għandekx il-living income inti jur għaw fqir jew għandek poverty deprivation, imma aħna din ngħidu li bid-definizzjoni tagħna irid ikollok dal-livell adekwat taħlas biex tgħix ħajja diċenti li tmur ix-xogħol u aħna l-ħajja diċenti. Id-definizzjoni fin-nija. Ħanidħol.
U aħna għadna, isma, mela, inti biex tgħix ħajja diċenti, mhuwiex ix-xogħol biss, imma li tkun parti minn soċjetà li semmejt inti li tintegra ma' kulħadd li toħroġ li tgħix ħajja soċjali. Issa, inti toħroġ ħajja soċjali jien forsi mun nista' non fuq 10 euros, u inti toħroġ ħajja soċjali li għandek hobby li jiswa ħafna flus. Imma mhux kulħadd bħalek, imma laqas kulħadd bħali, mela għandna range sħiħa ta' nies single li jaqalgħu ċertu flus. Issa, meta ġiġi stabilita dik, mela bejni u bejnek u iktar nies, toħroġ mhux leverage il-median. Mela l-median mhuwiex Fuck. Median tan-nofs. mhux leverage imma. Tibda taqta minn kull naħa, tiġi fin-nofs. Ġifieri leverage huwa li inti taqla miljun u jien naqla 100, mela miljun u 100, leverage huwa plus division by 2. Tiegħi plus tiegħek division by 2. Plus ta' flimkien u Għax division inti by 2. qiegħed U ngħidu fil-ewwel leverage, fruċċata. ngħidu leverage ta' bejnietna huwa ma jfissirx li jiena jekk hu 500,000 u 50 euro jien naqla 500,000 u 50 euro. Dak huwa leverage. Il-median huwa kemm hemm nies bejn top u l-bottom u tasal għan-nofs kif qalet is-sinjura. Issa, mela wasal tal-median. Issa kif wasal tal-median, tibda dajtara hemm 20% tal-persuni da jilħuħ. 40%, mela 80% ma jilħuħx. Issa jekk immur fuq il-median neqsin, hemm 40% li jaslu għalih u 60% ma jaslux għalih. Jekk innasal għal 50% tal-median, għandi 60% li jaslu għalih. Mela, u ridna namlu hekk għax aħna ma ridniex namlu studju. Jien jekk tajli kemm għandha tkun il-living income, ngħidlek jiena 40,000. Ħalli kulħadd jista' jmur holiday kulħadd joħroġ, hemm inti mbagħad tittara wkoll kif ħassostni dik l-attività. Mela, ma ridniex li aħna bit-ħsieb tagħna li ngħinu lill-iktar nies u lill-iktar batuti nifluwenzaw l-istudju, għadna dik l-aspett xjentifiku. Issa, però l-aspett xjentifiku b'wiċċ uman. Natu wiċċ uman. U għamlu l-istudju, ġabu 1000 għamlu 1000 intervista. Intaqaw 1-to-1 ma' gruppi ta' persuni, minn kull faxxa, ġifieri mhux persuna li ju single li jaqla tant, single li jaqla tant ieħor, single li jaqla iżjed minn hekk, single li intaqgħu tkellmu magħhom u mbagħad għamlu focus groups. U daw staqsewhom mal-mit mistoqsija, il-pattern tal-ħajja tagħhom. Ibbażaw il-neċessatajiet tal-affarijiet fuq studji li għamlu barra, ġifieri meta din ngħidu l-kategoriji li rridu aħna naħdmu fuqhom. Is-saħħa, l-ikel u x-xorb, il-housing, l-education, it-transport, il-leisure u miscellaneous. Issa il-miscellaneous u l-leisure jagħmel id-differenza bejn minimu għax għandek il-health, il-food and drink, housing, education u transport, dak huma l-essenzjali. Il-leisure u l-miscellaneous huma addizzjonali. U tagħmel il-living income biex inti tkun ikollok dħul adekwat li jiena għandi flus biżżejjed għas-saħħa, għandi flus biżżejjed għall-ikel u x-xorb, għandi flus biżżejjed imma li darba fi 15 noħroġ nikol barra. U wkoll li jekk jiena matul is-sena marret li washing machine, kelli flus biżżejjed biex nixxi l-washing machine. Dawk huma l-miscellaneous. U ħadnija fuq sena sħiħa. L-infiq pattern. Ma daħanna l-ispiża tal-loan, għax ħafna nies għandhom il-loan, daħanna l-ispiża tal-maintenance tad-djar, ma daħanniex l-initial payment għal-first time buyer, għax inkella tiġi totalment distorted, għax dik tagħmilha darba. U għana din namlu patterns sieħ tal-affarijiet. U ħarġu l-persentaġġi tal-affarijiet. Dejjem kif aħna nemnu u skont riċerka li jem li inti kollok tħul adekwat biex kapaċi tagħmel daw kollha, mhux inti għaddej b'minimu u f'daqqa waħda marritlek il-washing machine għandek panic station sieħ se tagħmel għax ma taffordjakx. U vera li inti għandek l-edukazzjoni b'xejn. Imma l-edukazzjoni għat ma jkollok fotokopi. Jew l-internet biex jagħmlu r-riċerka
ma mhix b'xej, però l-edukazzjoni b'xej. Imma għandek jew tmur l-iskola u tiġi tfal, jimma ta' kienet tifla tiegħi żgħira, kien jgħidu li isma' ġib li karta, tit 10 euros għal photocopies. U tħallas 10 euros. Jew nafu. Ġifieri mhux issa, daw l-ispejjeż kollha u jidħlu hemmhekk. Diġà qabel l-istudju tagħkom fil-fatt kien hemm studju ieħor li kien sar dak li semmejt inti tal-Caritas. Tajjeb, qed nagħmlu id-distinzjoni bej National Living Income li huwa income biex inti tħossok parteċipi fis-soċjetà li len mix-xogħol u mix-xogħol għad-dar mid-dar għax-xogħol u inti biex ta' soċjalment tista' tkompli mal-bqija tas-soċjetà. Eżatt. Fil-waqt li l-istudju liħor huwa biex inti tgħix, biex inti ma tmux. Bażiku. Eżatt. Ġifieri, l-istudju liħor huwa inti għandek it-trasport pubbliku, mela dejjem tuża trasport pubbliku. Inti għandek sistema ta' saħħa b'xej, bil-polikliniks u l-isptar, ma inti dejjem tuża dak. Imma kulħadd juża dak. Għalfej kien importanti għalikom bħala union li tkunu parti minn dan il-grupp nies li kienu se jinvestigaw Għax jeħtieġ li jkun hemm. Għalfej. Mela, to uplift society. Mela ħana bdejna nitkellmu li inti għandek nies li huwa in work poverty. Li jaħdmu u ma jqalawx biżejjed. Għandna studju li hu dak minimu. Mela jeħtieġ nagħmlu studju biex is-soċjetà tagħna nollu l-persuni l-fuq. Però nifqu hemm, ġifieri għamilna studju, ħriġna l-figuri, kulħadd jiddiskuti l-figuri. Issa, hemm parti oħra li għatti tissir. X'se nagħmlu, imma qabel ma naslu l-parti l-oħra. Eżatt, hija li naf. Pataflu mistoqsijiet. U fejn ħa naslu? Fejn irridu naslu? Kif irridu naslu? Dawk huma l-mistoqsijiet. Ġifieri, illum il-ġurnata għandna definizzjoni li John Malija jista' jgħidli jien ma naqbilx ma dik id-definizzjoni, jinki kun għamilha naqra differenti. Mela hemm xi ħaġa, hemm figura li kulħadd jista' jargumenta u jgħid fil-fatt kien hemm sfidi soċjali li bdew jgħidu, isma' dik mhux biżejjed, tajjeb ejja niddiskutu. Issa ħassib min. Ġifieri ddiskutejt ma' employers jien u aħna daħħalna li tieħu holiday. Ġifieri nrid nħallaslu għal holiday ukoll issa. L-employer. Jekk iridu kuntentu. Għandu jħallaslu, mistoqsija, jgħidlek li m'għandix, imma għandu jtieħ paga adekwata li tgħix ħajja deċenti. Issa, mistoqsija oħra għandu l-opportunità li jfittex employer li jista' jtieħ. Mistoqsija oħra huwa x'inhi ħajja deċenti? Imma milli qed nifhem intom wasaltu għal xi xorta ta' konklużjoni ta' x'inhi ħajja deċenti, fis-sens li naħseb id-deċenza tista' tnissila mill-argument ta' relattività. Ta' relatività. Biex jiena f'relazzjoni ma' soċjetà kemm qed ngħix ħajja ta' kwalità. Il-biraħ ġiblek biex ta' naħseb nsejt l-eżempju ġiblek, imma pereżempju meta konna tfal aħna jien naf pereżempju li kollu DVD player jew tal-pizza. Kien joħroġni ana nieħu kapriċċjoża kienet xi ħaġa li mmur id-dar aw mmur l-iskola ngħid il kulħadd il-biraħ mort nieħu kapriċċjoża għand id-Don Giovanni fil-pjazza. Illum il-ġurnata jekk ngħidha jitnejku bija. Imma x'in ngħid ġifieri li deċenti illum il-ġurnata hija li jiena jekk irrid darba fil-ġimgħa mmur nieħu pizza. Dak iż-żmien dik kienet lussu. Ma krud id-definizzjoni hija li inti jkollok tħul adekwat li mhux teżisti imma tgħix u tintegra fis-soċjetà toħroġ tkompli. Naħseb li ma tħossokx esklus. Naħseb proset. Naħseb dik hija l-iktar ħaġa kera li jista' jiġilu bniedem li jħossu marginalizzat li jħossu mhux parti proset. U dak kien għalhekk għamilna l-living income mhux il-living wage biex ħadd ma naqtawh barra. Għax il-pensjonant huwa wkoll bniedem. Huwa bniedem mis-soċjetà tagħna. Fil-fatt intom sibtu li 70% minn għalija tal-pensjonanti għaż għandhom living wage. Living income. Issa, ma jfissirx l-edin fil-faqar, imma għanna nasperaw lejdik. Għanna nitilaw l-emmek. Kif għan nitilaw l-emmek? Għax kif għadna l-bira. Jina nħallas għal-pensjonant tal-lum. Issa, jina il-mamiti għanda 72, tajd li trit li l-mamiti għal l-pensjoni u il-pensjoni naf tal-futur ti għajt l-est. Iva l-est li, tist tħallas iżjed.
Għax da finalment, aħna nħallsu għalihom l-affarijiet. U dak huwa l-punt, issa kif ħaraslu għalihom? U dik kienet diskussjoni intelligenti ħafna, sħuna, mhux taħraq sħuna. Aħna il-graffiti Andre u Matthew Borch, min għandu jħallas daw l-affarijiet u kolħat għandu u l-idejat memx waħda li ħażina, kollu ma tajbin, kollu għandek il-reperkussjoni tagħhom. Dik. Issa, mela l-ewwel il-mitigazzjoni ħanaqbad għax din importanti l-ewwel definizzjoni. Issa biex tara l-living income, inti tara l-expenditure tan-nies. Biex jiena ngħid isma' mela n-nies għandhom bżonn. In-nies il-petent tan-nies jonfqu tant, mela għandhom bżonn tant dħul. Sewwa. U minn hemmhekk bdew ħerġin il-figuri. Sewwa. Tista' tieni sommarju. Living u minimum wage. Le, minimum wage hija xi ħaġa li għaddettata mill-istat. Sewwa mela il-minimum wage huwa Malta xi €780 fix-xahar. Dak huwa il-minimum wage. Imma il-minimum wage fil-verità ma tuħux in konsiderazzjoni ħafna affarijiet. Ġifieri llum il-ġurnata jiena naħseb 777, sorry. Illum il-ġurnata. Tawlek it-taxxa minna di. Eżatt. Mela dik kienet saret fit-1998 jew l-incomes policy li semmit dal-aħħar u kienu ħadu mhux minimum wage ħadu basic wage, ħadu numru u qalu sma' dani 100. U ħadu basket ta' affarijiet. Li x'għandek inti tonfoq. Li huma essenzjali għalik biex tgħix. Li huma essenzjali. Jifri inti li tmur tieħu pizza barra mhux essenzjali. Li tiekol huwa essenzjali. Matul iż-żminijiet mbagħad kien hemm dan il-household budget survey u jkun hemm studju kontinwu l-NSO imur fil-ħwienet jiċċekkja l-prezzijiet u jara kif tinbidel il-prezz u jaqbad dik il-basic wage times biex inti żejjem iżżomm il-purchasing power. Ġifri inti konti x'xidi €1 fit-2021, fit-2022 ġiet 120, mela l-paga minima ġiet 120 biex tibqa' tixxidi biex inti żżomm l-istess purchasing power. Issa kien hemm okkażjonijiet fejn il-minimum wage l-oli il-kola kienet 58 cents u llum għandna okkażjoni fejn il-minimum wage tiżdied b'9.90. So, ġifieri kważi €10. Il-minimum wage kif taħdem titla b'mod inkrementali. Iva. Ġifieri kull sena tiżdied il-minimum wage. Tiżdied bir-rata ta' inflazzjoni. Bir-rata ta' inflazzjoni. Eżatt. U mbagħad il-kola hija separata le mill-minimum wage. Le, il-kola mela. Il-kola hija tinħadem fuq ir-rata tal-inflazzjoni ta' dak kollu li qegħdin ngħidu. Issa jekk imma jiena wkoll xorta tinħallas għall-kola volja il-ħaddiema tiegħi mhumiex qegħdin bil-minimum wage. Mela. Għax inti biex kulħadd iżomm il-purchasing power tiegħu. Ġifri waħda mill-affarijiet li ta' diskussjoni li jgħidu l-employers huwa kulħadd għandu jieħu il-żieda tal-kola anke min jaqla mit-telf. Imma l-mekkaniżmu huwa dak. U dejjem kien hekk. U meta għandek il-partijiet kollha, meta kien sar l-incomes policy, ġab paċi industrijali. Għax meta jien ninnegozja fil-ftehim kollettiv żieda, dik tkun marbuta mal-produzzjoni u l-effiċjenza. Iż-żieda tal-kola hija żieda dwar l-inflazzjoni. Issa, ħafna mela ħaddiema jgħid mela ħanieħu €10. U l-gvern xandara fil-budget u jgħid isma' iż-żieda tal-għoli tal-ħajja mill-ewwel ta' Jannar 2023 ħatkun €10. Però ma jkunx qed iħallasha l-gvern, il-gvern iħallasha lill-ħaddiema tiegħu. L-employer privat, f'dan il-każ inti titħallas il-ħaddiema tiegħek, tiżidilhom il-paga b'10 €. Issa, l-employer jgħidlek tajba, mela jorna gvern. Imma fir-realtà l-ħaddiem inti toħroġ €10. Imma l-ħaddiem qed jirċivija mill-ewwel ta' Jannar tas-sena d-dieħla tal-għoli tal-prezzijiet tal-dis-sena. Sewa. U fir-realtà ma jkun qed idaħħal xejn iżjed fil-but, ġast qed iżomm biex idaħħal biex iżomm l-istess
livell ta' għejxin li għandu l-lum. Ma memx isu kważi dal-feedback loop li qed jinħolo f'dik is-sitwazzjoni. Il-ġifrin ta' tajli li jgħidu għaw employers li jgħidlek imma kif ħażit il-pagi, l-employer ħajgħaddi dik l-ispiża addizzjonali fuq il-konsumatur li jġib, imma ġifiri aħna rridu li jkollna sistema ekonomika li inti taħdem u jkolli ħaddiema jien. Mhux biss tal-minimum wage, għax aħna għandna pagi li għedina wisfel u pagi li għedina fuq, mbagħad hemm vejkum hawn. Li letteralment biex iżommu l-impjieg ma jkollhomx ħajja jew dħul diċenti adekwat jew ikollu l-gvern jissupplementa l-paga tiegħu għax inkawla jkollna ħaddiema tal-in-work benefit jien ma ridix. Ma jistax kolli ħaddiema jien li Le, nifhem li ma tridix, le u qed tagħmel argument ġifieri li huwa validu ħafna, però mbagħad hemm ukoll l-argument ieħor li huwa mela bħalissa dejjem minn fejn l-inflazzjoni qed taffettwa b'mod ħafna mort aktar aħrax mis-soltu. Issa dik l-inflazzjoni mhux l-impjegat biss qed taffettwa l-min jimpjega. U nemmen? Ġifieri, sekonda, nispjegalek naqra x'qed naħseb jien u forsi tista' tgħidli li hemmhekk għandek dal-punt fejn jiena diverġenti kompletament. Ma nafx. Mela, l-inflazzjoni qed taffettwa lil min jimpjega wkoll. Fuq dik l-inflazzjoni li qed taffettwa l-min qed jimpjega, allura qed tagħmilha iktar diffiċli għalih biex huwa jmantni l-operat. Il-gvern jimponi wkoll li min jimpjega irid iħallas lill-impjegat il-kola. Sewwa. Jiġifieri min jimpjega issa tabba b'żewġ pisijiet. Għax il-pis tal-inflazzjoni ġenerali, mela jekk per eżempju jiena il-pis li inti tixxi l-affarijiet il-commodities u daw kollha l-prezz. L-ewwel pis tal-operat. Umbagħad irid ninnegozja t-tieni pis li huwa l-pis tal-kola. Tal-impjegat. Tal-impjegat. Sewwa. Proset. B'xi mod dawk il-piżijiet jien irid nimmitighom. Ġifieri, b'xi mod jiena rrid nara li l-kumpanija tibqa' vijabbli, partikolarment naħseb jiena l-iktar li speċta tinkwitani din l-istorja kollha hija għall-intrapriżi żgħar bħal żgħar jew medji bħal huma tagħna. Għax aħna naħdmu bi profitti żgħar, naħdmu b'operat żgħir, jiġifieri inti ma nafx kemm il-perċentwal għoli l-ekonomija Maltija hija tal-small and medium size enterprises li huma kważi family run. Hemm perċentwal għoli naħseb fuq id-disajnijiet. Jiġifieri inti għandek din is-sitwazzjoni fejn intrapriżi żgħar tabbihom ċertu pis. U taf tiġi f'punt fejn tabbihom bwis pis fejn jien ngħid ma jħanqos inkompli nirriskja dal-kapital kollu. Meta inti kollok l-intrapriża tiegħek inti il-ħin kollu xogħol, il-ħin kollu stressjat, ġieli tagħmel ġimgħat ma torqodx. Tajt jiena biex nagħmel dan kollu biex imbagħad eventwalment nispiċċa bixxejn biex naqla paga. Ma jkollix ir-return on investment. Mela m'hemmx tagħmel nagħla. Mbagħad xiġri li ħafna mill-impjegati jispiċċaw mhux blax, ma nsibx li jispiċċaw bla xogħolien, jien naħseb li jispiċċaw assorbiti minn kumpaniji li huma ħafna ikbar, li jagħmlu ħafna iktar profitti, li għandhom ħafna iktar buffer minni, li għadu hija aħna flok nagħmlu 10 miljuni dis-sena nagħmlu 9, inżidu naqal pagi u kulħadd jiġi assorbit dejjem iktar f'kumpaniji kbar, jiġifieri x'qed jiġri fis-soċjetà li qed jiġri il-ġid dejjem qed imur mhux neċessarjament qed imur dejjem iktar neċessarjament jiġri. Ma hija possibilità. Tista' tgħidli għalfejn speċta dan l-Armageddon ekonomiku li qed niffantasizza dwaru jiena jista' jkun li ma jseħħx? Mela, hemm argumenti li iktar ma żżid il-pagi, iktar ħażżid l-inflazzjoni għax inti biex tikkumpensa għal dak il-ħruġ żejjed li għandek. Eżatt. Inti għandek żewġ options, jew tnaqqas mill-profitti tiegħek, jew tgħaddi dak il-kost addizzjonali fuq il-konsumati tiegħek. Li awtomatikament allura l-prodott tiegħek ħajola u terġa' meta jsir servej ieħor jerġa' jolew il-prezzijiet u dejjem iżżid l-inflazzjoni. Issa, tista' temmet, però
naqblu jina u inti li dik huwa xenarju, però naqblu wkoll li inti ma jistax ikun li l-livell tal-għejxin tal-impjegat tiegħek jonqos ejja neħduha issa ħad tkun naqra inqas imma biex nagħmluha faċli. 10 euros fil-ġimgħa. Qegħdin nitkellmu fuq 520. Ġifri, l-lum il-ġurnata qegħdin ngħidu li l-paga minima inti semmejt li hija 777. Ġifri, qegħdin ngħidu li di tittiżdied b'40 euro. Naqblu? Għax 10 euros fil-ġimgħa. Mhux hekk? Il-kola. Ekku. Ara l-persentaġġ l-għandha. Ġifri f'520 jekk inti toħod l-kola annwali il-minimum wage hija naħseb ripet 9,000. Ara x'persentaġġ għandek? Ara kemm in-nies ħadd inżel iżjed. Jew friskju jew faqar. Għax ħolit il-ħajja. Id-dħul tiegħu naqas bħala persentaġġ ta' purchasing power kemm jiflaħ jixxi bil-paga għandu. Biex inti żammejt il-post tax-xogħol kompetittiv tiegħek. Issa, però inti għandek ħaġa oħra. Li l-kompetittività tiegħek bħala issa jiddependi mbagħad tidħol f'iktar setturi tal-esportazzjoni, din ngħidu l-esportazzjoni. Fejn inti għandek l-Ewropa kollha għaddiet il-kost tal-enerġija lill-imprenditur. U l-kont, rajna l-Italja kontijiet esaġerati, rajnijhom, ġabuhom fuq it-televiġini, esaġerati. Dik il-produzzjoni hi. Mela l-gvern biex iżommok kompetittiv lilek, qed jissussidja d-dawlu l-ilma. Barrek jeżisti kejle dwar il-kompetittività tal-pajjiż u kemm jiswa individual labor unit. Jifri jiena aħna 5 kollha naħdmu, kollha produttivi, taqsamhom bejn kemm hemm nies jaħdmu u hemm. Meta iktar ma jiżdiedu nies, iktar il-labor cost jonqos. Il-unit labor cost, il-real labor unit cost jissejħ. Dak jonqos. Iktar ma jola, iktar qed tiġi inqas kompetittiv. Iktar ma jonqos, iktar qed tiġi kompetittiv. U hemmhekk aħna din kompetittivi. Dis-sena dit naqas, dis-sena reġa' naqas, kompla jonqos. Qed naħdmu iżjed. Għandek l-għajnuna tad-dawl u l-ilma lill-imprendituri. Il-gvern jagħmel diversi skemi, ġifieri ma tistax inti issa allura qed soċjetà l-istat qed jgħinek. U mbagħad tgħidli ma jien laqqas il-520 fis-sena oli tal-ħajja ma nista' nagħti l-impjegat għax inkella ħajkollu l-prodott tiegħi jew inkella jispiċċa l-profitt tiegħi. U allura biex iżomm il-profitt tiegħek inti għax inkella ħadd naqsu tajt isma' mhux vala pena iżjed tal-nagħmel, allura l-impjegati tiegħek ma tiegħolhomx il-kola. U nista' naċċetta jien. Ma nistax naċċetta li ngħinek bħala trade union li ssib swieq ġodda li tkun iktar kompetittiv li ndaħlu proċessi tax-xogħol ġodda. Nista' ngħinek, ma nista' qatt naċċetta li biex inti tibqa' ħaj l-impjegat ikun fil-ġuħ jew jaqa' fil-povertà, ma nistax naċċetta naħdmu flimkien iva. U l-modelli ekonomiċi issa ħajkun hemm familji li jbagħtu, ħajkun hemm ħaddiema li 10 euros ma taffettwahomx. Però ħajkun hemm ħaddiema wkoll li 10 euros taffettwahom. Ħafna. Nafu kemm hemm intraprizi li il-profitti tagħhom ħajġu jew l-operat tagħhom ħajġu oġġettivament affettwat. L-uniku statistika li naf li kienet għaddaħ li fi-2019 meta Malta kollha kienet mifquha bix-xogħol kien hemm 40% tal-interpriżi biss li jagħmlu profit. Il-komplement 60% jew break even jew loss. Il-business. Semmija l-Ministru tal-Finanzi. Ma nkunx naf in ġenerali kemm hemm misteru kbir dak. Misteru kbir dak, ja. X'taħseb li hemm wara dik il-portiera xemm okkultat wara. Naħseb xi ħaġa li għamilna preżentajna anke fid-dokument tal-budget inna nisqu fiha li hemm 5 biljun euro ta' taxxi VAT u wkoll National Insurance Contributions li kellhom jgħaddu lill-gvern u ma ddewhomx lill-gvern. U għana ġbajna nisqu fuqhom li l-gvern għandu jiġru wara kull 1 cent għax l-impjegat jirċievi taqtalu taqtalu t-taxxa inti u tgħaddiha lill-gvern. L-impjegat ma jistax jgħid li jaf bih il-gvern fis-sens inti jekk tirreġistra li jew break even jew tlift il-flus,
il-gvern Nistgħu minn għalih nispekulaw li nistgħu il-gvern minn għalih li nispekulaw m'għandekx it-tieħ. Ġon, nistgħu nispekulaw ħafna, ma nispekulawx. Jiena ma nafx l-imprenditur jekk iħallas dok dovut, jekk jagħmilx biex iħallas, ma nkunx naf. Jien ma nkunx naf, ma nistax inkun naf. Ma li naf mill-istatistiki uffiċjali u semmi għal-Ministru tal-Finanzi li 40% tal-business biss ħalsu għamlu profit. U għalu kol. Li hija stramba, Li kienem ovvjament. daw l-businesses tkomplew iżidu l-impjegati. Għatitla fil-flus użid l-impjegati, ma nafx. Hemm dinamiċi Ma fejn nistax dik tagħmel nispjega, għax sens ma imma nkunx naħseb nafu. huma fil-minoranza. Jista' jkun li inti id-dħul li għamilt, il-profit li għamilt, reġajt investejtu fil-kumpanija, jista' jkun hekk, ma allura fl-accounts idel li lassi u l-kapital żdied. Jien l-iktar li speċta li insiba diffiċli speċta li naqbdu u namlu dan ix-xorta ta' arranġament. Speċa l-arranġament, per eżempju, l-arranġament tal-kola, naħseb li għanna li ċertu intraprizi ma nafux bizzejjed dwarhom, speċa minn xiex huma għaddejjin, speċa qed ngħidu li għandek 60% tal-intrapriżi li mhux qed jagħmlu liħ. Min huma dawn l-intrapriżi? Qed ngħidu li l-inflazzjoni qed tolqot il kulħadd, imma mhux qed tolqot il kulħadd l-istess. Pereżempju, l-intrapriża tiegħi, sekonda waħda. L-intrapriża tiegħi, sekonda waħda. L-intrapriża tiegħi mhux daqshekk affettwata daqs pereżempju jinnaf il-mastru taxxa. Soċjali, mela jiena mhux se nara affettwati flimkien. Inti fid-dialogu soċjali għandek ir-rappreżentanti tal-ħaddiema u r-rappreżentanti tal-entrepreneurs, il-Chamber of Commerce, il-Chamber of Small and Medium Sized Enterprises, l-MHRA, il-Chamber, MHRA, erba. Li u il-Malta Employers Association, li jirrappreżentaw l-interessi ta' min ħaddem u tal-imprenditori. U ma jitkellmu, kif qed titkellem inti? Jien ħan nitkellem l-interess tal-ħaddim. Li jinnajt, it-10 euros hija essenzjali biex iżommu il-level tal-għejxin tagħhom. Le, jiena naqbel jiena naqbel fuq il-fatt li fuq il-problema qed naqblu. Jiġri li ħaddiem jispiċċa fuq il-limiti tal-faqar hija inaċċettabbli. Li inti taħdem 40 sija fil-ġimgħa u xorta m'intix qed tlaħħaq hija inaċċettabbli. Jiena il-domanda tiegħi hija biss ħaresna li il-possibiltajiet kollha ta' kif nistgħu nimmitigaw din il-ħaġa. Mela. Issa, u Iva qegħdin ngħidu daw l-affarijiet kollha u nagħmlu tal-impjegati. Issa, inti għandek incomes policy li sar minn għalija fin-1998 jekk minn is-sejrs fejn kien maqbul bejn il-gvern, it-trade unions u il-gvern, it-trade unions u r-rappreżentanti ta' min iħaddem. U qalu isma' da jkun dal-mekkaniżmu li jkun hemm. Sa meta kien 58 cents jingergirt. Għat mhux biżejjed. Imma s-somom huma s-somom. M'hemmx 1+1 equals 2 nista' ngħidhom ngħid laħaqni 3, imma 1+1 equals 2. Illum il-ġurnata tal-mekkaniżmu għamel l-istess. Però f'daw 32 sena li jeżisti dal-mekkaniżmu ġab paċi industrijali għax firet iż-żieda tal-ftehim kollettiv u żieda tal-inflazzjoni. U ma bqajniex nirgumentaw iżjed li 3 euros li inti tagħti fil-collective agreement jew 10 euros li tagħti fil-collective agreement jekk mhix tal-marbutin mal-effiċjenza jew mal-inflazzjoni. U inti meta jkollok inti għandek 3 tipi ta' żidiet f'Malta, għandek żieda li jien nidħol naħdem miegħek u tgħid li jara l-paga tiegħek tibda minn 1 u titla' sa 7. Kif matul is-7 snin li ġejjin. Għandek żieda tal-għoli tal-ħajja u għandek żieda tal-ftehim kollettiv. Li aħna ngħidu isma' llum wasal sa 10, fit-lessin li ġejjin ħadd iżdied 1 euro, 1 euro, 1 euro. Issa, ikollok minnhom ftehim kollettiv li jgħid iż-żieda tinkludi l-għoli tal-ħajja, dalik tal-li għandna fil-gvern u fil-public sector. Fil-privat hemm imma mhux il-ħafna. Ġeneralment tkun 10 euros plus skola, per eżempju. Mela hija skluża. Fil-gvern hija inkluża. Issa meta inti tgħid, pereżempju dis-sena, li l-gvern
kumpanija ta' gvern ħadati 5 euros żieda, inkluż il-kola, l-alkola jiktar 10 euros, dik tittoħodha bil-fors. Hemm mekkaniżmu. Lesti biex niddiskutu nirfinawh, iva, m'għandniex problema, u għamilna żmien konna niddiskutu jekk għandux jibqa' marbut mal-inflazzjoni biss, jew inflazzjoni u produttività. U kemm għandu jkun il-perċentwal? Il-produttività kif tiġi kalkulata? Tkabbir ekonomiku. Meta kulħadd jibda jgħid isma' tkabbir ekonomiku huwa 7%, huwa 6%. Issa mbagħad taqbad dak il-kejl. Il-produttività tal-pajjiż ġifieri. Ija, u skont is-settur. Meta kien jgħidu l-antiki kien jgħidu il-kejk tan-nazzjon. Il-kejk tan-nazzjon dal-kejk. Il-produttività. Issa hemm kejl kif issida, il-produttività. Hemm li mela għandek l-inflazzjoni s'għandha tkun 50-50, 75-25, 30-70, whatever. Għandek formula. Imma li għandu tajjeb, issa tista' tibqa' targumenta fuq, tibqa' targumenta li tajt inti għax huma kollha xenarji li jistgħu jsiru għax inti tista' tgħidli. Imma jista' jkun hawn imprenditori li ma jaffordjawx jagħtu 10 euros żieda. U jien nista' ngħidlek hija possibbli da ma jaffordjax jagħti 10 euros il-ħaddiema tiegħu. Da finalment ir-relazzjoni ta' min ħaddem u impjegat hija relazzjoni ekonomika li inti ftemt regolamenti. Inti għad li jara Josef, tittamel 40 sija titkellem u jien intik 40 euro. U ftemna. Hija attività ekonomika. Hemm ir-regolamenti u waħda minnhom hija l-kola. Sejn nista' nargumenta bħala rappreżentant tal-ħaddiema. Hija possibbli ġomma li ma jiflax jagħti l-impjegati tiegħu 10 euro żieda fil-ġimgħa. Le jiena naħseb li u inti tista' tgħid xogħol bħal tiegħi. Imma minn hemm min jista' u jistgħu jkunu realtajiet. Għalhekk hemm ir-rappreżentanti li nistgħu nitkellmu bejnietna biex dak ir-realtajiet jien inġib ir-realtà tal-impjegat u l-assoċjazzjonijiet ta' min ħaddem u jirrappreżenta l-imprenditori jista' jagħmel l-argument bil-kontra. Intu, mela, l-żewġ mistoqsijiet. L-ewwel waħda, anzi, l-ewwel wieħed hija sqarrija. Ara jiena minn naħa tiegħi li jiżdied li pista 520 euro fuq kull impjegat fis-sena fil-verità mhijiex problematika. Għax jiena. Ġa daħħalthom membri. Dak il-kola, issa rridu żid oħra. Inti dak il-machine gun dik nata. Isma', mela x'kun qed ngħidu. Mela sewwa, dawn il-520 euro lili ma jimpattaw lix daqshekk l-intrapriża u l-operatu, speċjal li qed nipproġetta l-futur, għax fl-aħħar huma 520 euro indipendenti, speċjal id-dħul tiegħi, ċew l-operat tiegħi mhux daqshekk impattat mill-inflazzjoni, taf kif. Imma nista' nimmaġna li hemm partikolarment jien naf fl-isfera tal-manufattura, fl-isfera tal-ikel, biex fejn inti diġà impattat sew mill-inflazzjoni li mhijiex imposta mill-gvern, speċjal l-inflazzjoni imposta mis-sitwazzjoni globali. Naħseb li tkompli iżid il-piż fuq ċertu intraprizi. Ħajkollha piżijiet tagħha. Hija diffiċli taġviri li tipproġetta biex il-konklużjoni ta' daw il-piżijiet kollha se jkunu, fis-sens li jiena ninnuta meta mmur ir-ristoranti pereżempju llum il-ġurnata kollox qed jola. Ġifieri tmur tuħu burger illum il-ġurnata biex tara burger ta' 14 euro biex xejn. Ma darx nikol laħam, però ħabibti l-laħam kollu għolu 30 euro. Allora kull fejn immur niċċek jekk hemmu il-laħam awtomatikament. Avolja ma tantx. Imma anke affarijiet bażiċi bħal pizza u kollox qed jola li beda jola t-sokkor. Ma nafx, m'għandix idea. Imma fejn mill-Ukrajn ukoll. Għax kollox minħabba l-Ukrajn, anke l-iktar affarijiet bażiċi kollox minħabba l-Ukrajn. Ma għandek il-fuel, il-fuel jimpatta. Il-trasport roħos ukoll. Il-trasport roħos dal-aħħar. Il-frejt naħseb roħos. Eżatt. Kollox hemm impatt. Imma mela nerġgħu nduru allura x'qed jiġri? Hemmhekk x'qed jiġri? Di vera interessanti. Għax il-bira kont qed ngħidha l-frejt roħos. Il-frejt roħos, però il-prezzijiet tal-ikel ma roħsux u l-iskuża tal-prezzijiet ta' ċertu ħwejjeġ tal-ikel kienet li qed jolew għax il-frejt ola.
Ġifri, edin f-situazzjoni Ħana li fej kellna- kienem price hike u issa mux salim xoħlura. Jista' jkun hemm diversi raġuni, jista' jkun hemm abbużi. Jista' jkun hemm abbużi. Jista' jkun hemm abbużi li llum meta għandek jista' jkollok raġuni li inti għandek ekonomija globalizzata li ingredient minnu tiġġibu minn post biex tagħmel oġġett imma nafatturat l-Italja, allura transport cost li jola ma ġiex kif kien qabel, jista' jkun hemm ħafna fajt. Il-fatt huwa li finalment jien il-prodott qed nixxeħola. U huwa diffiċli li ċertu commodities li huma essenzjali il-prezz tagħhom jerġa' jiġi għal qabel ma kienet għoliet l-inflazzjoni. Fil-fatt inti l-ekonomija jgħidlek idealment ikun hemm 2% inflation. Biex il-valur dejjem jola ftit li kulħadd jaffordjah li x-xogħol tiegħek jibqa' kompetittiv u l-prodott jibqa' jaħroġ tajjeb. Palissa għandna 7%. Għaw pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li qabżu 10 waslu 20. Jiddependi kif li ma pajjiżi. Ma l-Ingilterra pereżempju palissa li mhix fl-Unjoni Ewropea da xi 10% l-inflazzjoni. L-Italja ma nafx kemm. L-aktar ħabba l-enerġija. Il-prezzijiet tal-enerġija. Aħna l-iktar li qed inħossuha L-ikel. minħabba l-ikel. Imma jekk L-ikel ngħidu u l-freight l-housing. naqas, ġifieri probabbli l-inflazzjoni naqset. L-ikel u l-housing. L-ikel u l-housing qed jola. Li qed jikkontribwixxu għall-inflazzjoni iktar għolja. Il-housing kif qed jikkontribwixxi għall-inflazzjoni iktar Jista' għolja? jkun żieda fil-prezzijiet? Ma jiżdiedu l-prezzijiet hu. Ma il-prezzijiet ilhom jiżdiedu Forsi meta snin, jikkontribwixxu. sabħu minn dejjem jola il-bini, dal-aħħar 4-5 snin ċaġa speċjali. Dejjem, jiena l-università imma- ma kont l-università għalu li inti s-suq, il-teacher kien għal, il-lecturer kien għal da. Is-suq huwa demand and supply. Barra is-settur tal-kostruzzjoni, għax hemm iktar supply imma l-prezzijiet qatt ma jinżlu. Ma nafx kif taħdem is-sistema. Issa, però jekk tara l-inflazzjoni. Tak spiega taħħa dik. Le, ma nafx ma kienx tani. Minn fejn ġejja tajt mit-turizmu ġejja dik? Le, ma nasibx li għandix taqsam il-turizmu. Minħabba shortlets. Le, naħseb il-fat li inti naraw il-housing id-dar tagħna hija bħala investiment. Naħseb. Imma jekk hemm supply iktar minn demand, ġifieri qed ngħidu hemm djar li ma jinxtrawx. Mark Gatt ħajaqbad Imma għalfej il-proprjetà dejjem ta' prezza. Ma fimtux, Jekk mhux int ma titfax il-flus il-bank minħabba li ma jintukx interess. U minflok allura tixtrija proprjetà li dejjem qed ta' prezza. Sewwa. Issa imma l-mistoqsija hija għalfejn dejjem qed ta' prezza. Dik li hija ftit stramba jekk qed tgħid is-supply huwa ikbar mid-demand. Dejjem hekk jien. Jifer dejjem isemmu kemm hemm units vojta. Jew kemm ħarġu units fis-suq. Allora x'qed jiddetta l-prezz? Min qed jixtri, ġifieri huwa kollu valur ta' perċezzjoni kważi. Għax la jmur lilen mid-dinamika bażika ta' demand and supply. Issa terġa' u perception. Malta qatt ma naf li smajt li kien hemm foreclosures bħalma jkun hemm l-Ingilterra. Pereżempju issa l-Ingilterra jibżaw li l-interessi tant ħajolew, peress li jolew l-interessi tal-Bank Ingliż, li l-pagamenti jkunu tant għoljin li ma tkunx taffordi għal iżomm id-dar u ma tibqax tħallas inti allura jkun hemm foreclosures li jieħu il-loan minn qed itik il-loan, il-mortgage, joħodlok id-dar, ġifieri jista' jkun hemm foreclosures li għaw il-prezzijiet. Malta qatt ma kien hemm, ma jidhirlix li qatt kien hemm nisaru foreclosures li ttieħdu djar ta' ħafna nies. Ta' ħafna nies jista' jkun intervjena il-bank li ma jagħmilx il-foreclosure jibqa' jissapporti għax inkella jkollok chain reaction fl-ekonomija kollha. Isma' jista' jkun li tkun kontrollabbli dik il-ħaġa l-ekonomija. Ma nafx eżatt imma minix studjus ta' relazzjonijiet industrijali. Mela, għadek sabet ilna. A global index that tracks the international prices of meat, dairy, cereal, oils and sugar. The Food and Agricultural Organization Food Price Index was up 29.8% in April when compared to the year prior. Fuck me standing fish and chips. Għalli għala t-sokkur. Kollox għala apparentament. Xie 30%.
Minn barra. 29.8% qed jgħidu. Ġifieri dak il-basket ta' goods u la 29.8%. Issa, għabad 30%, ngħidu li kienet €1. Mela ħadora €1.30. Inti ħad toħroġ it-30 bħala employer biex ittieħ l-impjegat biex kun jibqa' jixxi l-borza tat-zokkor. Is inti qed tgħidli jista' jkun li l-employer ma jkunx afforda dik it-30 cents. Għax mhux f'kuntest li mhux qed taħallas biss lill-impjegati di jien hemmhekk tinkweta. Le, inti ħajkollok inti li tixxi zokkor u ħad titħallas 30 cents iżjed. Però l-impjegat issa jekk ma ttilux inti mhux se jkun jaffordi laqqas li jixxi zokkor. U fuq hekk biss jista' jdur. Ma mbagħad eventwalment jekk jien dawn il-piżijiet li jiena ma niflaħx aktar għalihom u jiena nagħlaq l-impjegati jew ħajspiċċa bla xogħol. Jew anke ħajġi assorbit insomma u jiġu f'speċjal sitwazzjoni. Jien l-iktar tinkwetani li jkun hemm ġid li dejjem qed imur għand grupp dejjem iżgħar. U dik il-mistoqsija li dejjem niġu ffaċċjati magħha aħna jekk induru nerġgħu għall-istudju tal-living income, min ħajħallsu l-living income? Tajjeb li bħala soċjetà ngħidu li persuna single ħaqqu 14,000. Issa għandek żewġ options. Jew is-suq jiddetta li x-xogħol tiegħek huwa 10,000 mill-4,000 joħroġu mill-gvern. Jew inkellek is-sistema hija li l-gvern ma jintervjenix. Allura jħalli s-suq isuq u jirregolarizza biss il-gvern, mela l-employer jħallas l-14,000. Imissa ħajkollok employer, kemm ma naffordjahomx. U jkolli nagħlaq. Mela l-individu għajlek tajjeb, ma inti ritolli l-paga. Però ma spiċċajt jiena bla impjieg. Imma aħna ma nistgħux nibqgħu bbażati, irridu nagħmlu uplift tas-soċjetà kollha. Biex kulħadd ikollu ħajja diċenti. Kif ħanaslu hemm diskussjoni sħiħa, imma rridu nimmiraw li mmorru hemm u nagħmlu t-tibdil meħtieġ biex kulħadd ikun hemmhekk. Għax inti at what cost? Ġifieri illum il-ġurnata għandna sitwazzjoni inti għad kemm hemm tal-in-work benefits. Naf li żdiedu b'xi 14% bejn 2010 u 2017. U min qed idihomlhom il-gvern. Fem aħna tintuhom daf Proset. Tajjeb, mela tintuhomlhom aħna u l-gvern qed jgħaddihom. Mela l-kost huwa li inti għandek il-paga baxxa. Il-gvern qed jissupplementa dik il-paga biex inti daw in-nies ikollhom dħul diċenti u adekwat. Sewa. U l-imprenditur mhux minsus. Imma jiena u inti qed inħallsu għalih. Issa servizzi soċjali kemm nixċerti huwa xi 1.6 billion għaw Malta. Fis-sena? Minn għalija fis-sena. Il-nefqa tal. Le, nefqa minn għalija ta' budget. Il-nefqa globali fis-sena tal-welfare state Malti huwa xi 1.6 billion. Le, welfare, servizzi soċjali. Pensjonijiet, l-in-work benefits, il-persuni ta' disabilità, pensjonijiet ta' Roma, pensjonijiet ta' mhux kontributorji, il-benefiċċji kollha li jagħti l-gvern biex jgħin lill-familji xi 1.6 billion minn għalija. M'iniex ċert iċċekkjaw. Ġifieri qed nikkontribwixxu aħna. Mhux hekk? Issa jista' jkun li jekk aħna nollu nagħmlu uplift tal-ekonomija sħiħa, il-gvern ma jkollux bżonn joħroġ l-in-work benefit. Mela jenu inta għad franka u kol. Kolħat għad franka. Is-soċieta kollha għad franka. Issa jista' jkun li, ma nġib eżempju ieħor, qed jiġini jista' jkun li jiena niddependi għax ma naffordjax fuq is-sistema ta' saħħa tal-gvern. Sewa. Issa jekk forsi kolli iżjed flus nista' mmur għand il-privat. Għax ikun naffordja l-immur, mela l-ispiża kapitali tal-gvern fuq is-saħħa jista' jaqbad dik u jdawwara fuq affarijiet oħra. Potenzjalment. Jista' jkun, huwa kollha xenarji li jistgħu jseħħu. Imma nistgħu rridu nimxu lejn x'imkien. Fis-sens la darba tinħallas għalih jiena nippreferi li il-nefqa jew jolli il-livell aħjar tal-mediċina jew tas-saħħa speċa it-tini is-servizz li jiena jixraqli la darba tinħallas għalih. Naqbel bija, jew jolli l-livell. M'għandix problema. Laqqas. Ma daw huma l-affarijiet kollha li qegħdin nitkellmu.
mux l-ammont, il-livell ta' kwalità, il-livell ta' adekwezza li inti ta' tħul tijak. U inti semmejt li 70% u hemm naħelek il-fliexkun. Biraħ tkellimna fuqha, anki staqsejt naqra, ġifri inti għandek 70% li semmejt inti l-71% ta' single. Li mhux tal-households, dejjem tal-households qegħdin nitkellmu. Mhux qegħdin ngħidu qegħdin jgħixu f'qar, qegħdin bejn ammont u ammont, dak l-ammont li qegħdin ngħidu aħna bejn il-40 u l-50 percentile ma jilħquhx. Mhux 70% tal-40%. Skont l-studju għandek 80,000 household li ma jilħqux dan il-national living income. Minn 190,000 household li bej wieħed u ieħor jiġu ngħidu 40%. Issa, u meta tarhom kif huma maqsumin il-klassijiet, għandek il-persentaġġi. Ma jfissirx aħna din ngħidu li John ma jilħaqx dak il-livell, però ma jfissirx li John qed jgħix fil-faqar, imma rridu nimmarkaw immorru hemmhekk li John ikun kapaċi jaqla lejxin tiegħu, ma jkollux troubles li jekk marrit l-washing machine għandu karozza żgħira, mhux qed ngħidu li jkollu Lamborghini. Ma affordja li jmur jieħu pizza, mhux qed ngħidu jmur jieħol jinnaf 5-star Michelin restaurant ma nafx fuq il-be, mhux dak, ma li tkun parti ma tkunx esklus mis-soċjetà. Tħossok esklus minħabba id-dħul tiegħek li ma tħossokx adekwat. U finalment, dak huwa l-iskop tiegħek tal-NGOs, ta' kulħadd li nagħmlu differenza fis-soċjetà tagħna li nagħmlu l-livell ta' kulħadd tal-għejxin jew jekk ma jkunx tal-għejxin tal-pensjonijiet u tas-servizzi soċjali li ngħinu lil minu l-iktar vulnerabbli. Din għalhekk l-għana ħari 100% li ovvjament dak għandu jkun li jibda mbagħad jiena jikkonfondini niġi naqra konfuż dwaru. Huwa speċjal kif ħadd immitiga din il-ħaġa minħabba dawn l-affarijiet kollha li konna qed ngħidu. Mbagħad fis-sens pereżempju jiena nħares lej għandi ħbieb jgħixu l-Iżvezja. Li daw tħallas għalti xi 70% taxxa. Imma li mhux fucking problema ta' xejn, għax hi għandha s-servizzi tagħha, jiġri hi kuntenta tħallashom is-70%. Tgħix, insomma nafx paga għandha. Le, għandha paga tajba ħafna, sewwa, imma qed kontrasta ġifieri qatt ma mort jiena d-Danimarka l-aħħar li mort, għandna taxi ta' 5 minuti d-Danimarka 30 euro, 40 euro, ħammorru. Kollox, il-purchasing power tagħna kontrastati mad-Daniżi huwa nullità, ġifieri aħna niġu fqar ħdejhom. Biex tara għax inti jkollok id-differenza fit-dħul u l-kost tal-affarijiet. Allura, pakket ħalib, kemm tixxieħ? Jien nixxieħ €1.29. Issa d-Danimarka jixxu €5. Imma il-paga tagħha, allura cashier il-supermarket jaqla 5,000 fix-xahar. Allura imma di bis-70% li tħallas, jekk għandha bżonn terapista pereżempju, iċċempel l-istat, tgħidhom ma jgħandha bżonn terapista ta' l-għada ikollha appuntament ma' terapista. U l-terapista jibqa' jsegwiha, is-servizzi tant huma tajbin li hija liha mhux problema ta' xejn. Il-mudell nordiku għal kollox, anke għalina trade unions, huwa modell li naspiraw għalih. Differenti trade unions, inti għandek percentaġġ għoli immens ta' membership fi trade unions, għax huma joffru huma aġenziji tal-gvern għal benefiċċji soċjali. Differenti meta tmur għal benefiċċji soċjali, tmur ġo trade union. Allura awtomatika tkun membru ta' trade union. Anka jissussidjawlhom pereżempju jkollok business, jissussidjawlek li inti jkollok child care fil-post tax-xogħol. Sewa, allora imma taf kif kollox jaħdem b'tali mod li. Tistħallas 70%. Eżatt. Però mbagħad aħna tinkunu. Imma xi sistema taħdem. Issa il-flip side tagħha x'inhi? Jiena tara Malta tiġi tħallas taxxa għal tinżabba pum. Għalt li mhux ovvja speċjali inħallsu il-ftit li nħallsu wkoll naħxuhom. Aħseb warek ħantihom id-doppju. Għandek sistema fejn ma taħdimx, għandek sistema ta' tax collection pal mettajt inti fejn ma taħdimx, għandek abbuż totali ta' xita l-poplu left, right and center biex x'namel nitfall flus fil-kiti biex jiġi dal-basti tu jagħti tender il-sieħbu biex għandna ma jagħmel xejn bih.
Dik il-problema. Għawek, speċa jina mek tibda tiġi naqra tfixklek l-affari, għax speċa forsi daw Però naħseb xogħol jew xogħol jistaw jiġu hija sistema mill-istat. kulturali u l-biraħ semmejnija. Hija sistema kulturali li aħna semmejna xi ħaġa l-bira kienet għaddali inti postijiet bħal daw xin jaqleb l-orange. Ir-regola tgħidlek li inti tiegħek sakemm jiġi aħmar. Il-Mediterran ħalli ma ngħidux Malta kif jaqleb orange ġafas il-gas ħanabżu. Ġifieri naħseb jemnu verament li ju ta' Ċesare teħil Ċesare u li ju ta' Ġon teħil Ġon. Ġifieri huma m'għandhomx problema li jħallsu t-taxxi u ma jippruvawx jevadu jew jaħlu. Allura inti tkun kontent li tħalla sema. Aħna daħanna sistema li jisu il-partiti jġildu. Jien ħannaqqas il-livell ta' taxxa. Jiena l-iktar nkun irrid, mhux li tnaqqas il-livell, kif ħaton fuq dak it-taxxi li tiġbor. Għax jiena jekk tgħidli ħanolli t-taxxi, però ħajkollok sptar health system state of the art, education state of the art, il-pensjoni tiegħek ħad tkun hekk, ngħid m'għandix problema, naqbad nħallasa. Les li nagħmilha, m'għandix problema. U naħseb però kulturalment il-Mediterran kulħadd jipprova 5 biljuni ma nġabrux, 5 biljuni, ġifieri għandek min prova jevadi. U min is-sistema ma kienx effiċjenti biżejjed li jiġbora meta jiena bħala impjegat fl-aħħar tax-xahar. Ibda mill-partiti, ġifieri daw għandhom kemm għandhom xi 14 miljun dejn. Issa dal-aħħar il-Ministru tal-Finanza qal partit minnhom leħaq agreement u ħadd taf kemm darba laħqu dak l-agreement. Darba fis-sena jaslu għall-agreement. Le, ranġana, bat nil-taqsan Speċa, naqadħa fil-wiċċju, ma nafx. Jalla, għandi żball. U naħseb għalhekk kulturalment u għal kollox, ta' ġifieri ma nistax nippermetti li ikollok żewġ impjegati wieħed jiskarta u wieħed jaħdem, kulħadd għandu jikkontribwixxi. Għaw employers li aħna kellna employers, aħna waqt il-COVID u tammirhom ċertu nisu tajb nsemmu, għax hemm dawk li l-bira bdejna nitkellmu li jkun hemm aspett fejn employer titfaħru tal-affarijiet li jagħmel. Aħna kellna diskussjonijiet dwar il-COVID weight supplement u kif ħajnata. Mela aħna ftehmna 800 mant il-gvern, 400 mant l-employer u tiġi 12%. Issa kellna diversi employers li qalulna isma' jien ma naffordjax inti għamlu mill-400 u 800. Kellna employers li badnihom li lilek jgħidlek li inti mur id-dar, tix tmur blan paid leave. U jien napplika għat-800 tiegħek. U ma ntihomlokx. Però kellna employers, hija mela. Li kellna employers imma li qalu isma' jiena meta kien hawn ix-xogħol li għeni biex għamilt il-flus, illum jien ħanibqa' nteħ il-paga sija, ma tinteressanix. Privat, ġifieri mhix il-gvern, il-privat. Li qal li jiena għeni nagħmel il-flus, għamel profitt. Illum il-ġurnata qegħdin din is-sitwazzjoni ħan nibqa' nteħ il-paga. Sħiħa kif inhi. U inti għandek ukoll inti għandek skilled laborers. Fl-ospitalità, qegħdin ngħidu fl-ospitalità. Ma jiena f'nispeċi. Fejn ma kellekx Fejn l-ekonomija waqfet, ġifieri il-gvern qal isma' r-ristoranti jgħalqu, l-lukandi jgħalqu, l-airports jgħalqu, qalu le Ma jiena għamilna. nis fl-events, fej l-events waqfu kollha. Da biex ma nsemmi ismijiet għandu kumpanija b'ħafna nies żammhom. Għanna għal-raġuni li qed inti, ma mbagħad hemm ir-raġuni mela għandek dawn in-nies kollha jafu dis-sistema kif taħdem I'll wait it out, ħalli xinnaġa nibda, mux nibda l-kumpanija. U naħseb bixxej. Naħseb u kienet u eżempju ċar tal-dialogu soċjali li jsir Malta l-COVID weight supplement u hija xi ħaġa li l-gvern ħafna hawnhekk qegħdin ngħidu xi 720 miljun qasmu fuq il-ħaddiema, pagi l-ħaddiema li huwa investiment biex l-employers ma jkeċċux. Xi ħaġa li l-Ingilterra qed tħoss issa dal-aħħar kien hemm aħbar li l-Ingilterra li Heathrow minna Heathrow waqqaf ikkepja l-ammont ta' passiġġieri li sta jħandilja xi 100,000 kuljum.
Għas-sempliċi raġuni li min kien jaħdem u waqfuh ma jridx jerġa' jirritorna lura x-xogħol. U qabel kien iħħendiljaw xi 104,000. U ma jridux jerġgħu jersqu lejla. U mhux jitru biss, ġifieri int għandek l-industrija kollha tal-avjazzjoni li qiegħda ferħaber pratikament wara l-Covid għax kif qed jgħidux daw speċa irraġunaw b'mod purament kapitalist. Bottom line, mela jiena mhux qed intajjar aktar aeroplani mela x'ħan noqgħod inġib l-impjegati hawnhekk biex inħallasom. Tajru xeba nies, u mbagħad spiċċa għaddiet speċjal faż tal-Covid, ġew biex jerġgħu jibdew daw kienu jew sabu impjieg f'industrija oħra, jew iddeċidew insomma xi raġuni li ma rridux jerġgħu jkomplu. Allura inti llum il-ġurnata qiegħed f'sitwazzjoni jiena l-mara tiegħi ġifieri l-aħħar li sifret biex ġabula lura l-bagalja għandna xi ġimgħa u nofs dil-bagalja ġiet lura ġifieri isa għandna killa Tyrannosaurus Rex. Daħna hekk. U meta kont qed nikkunsidra ġifieri nagħmlu l-insifru u aħna l-grupp tagħna, l-ewwel ħaġa qaluli ara ma tibbukjax connection flights. Partikolarment ta' fejn kien dak l-airport, insomma, Frankfurt, partikolarment Frankfurt. Għalli da minn kienet tieni parir, għalli Lufthansa f'Awwissu biss ikkanċellaw 1400 flight. Minħabba l-istaff. Minħabba l-istaff. U l-ikbar grupp. M'għandhomx biex għax Mela biex jekk insemmu l-Ingilterra jaw groundwork xejn. L-Ingilterra, jekk insemmu l-Ingilterra, kellhom is-sistema tal-COVID, weight supplement, simili. Però xorta preferew li waqfuhom, kif qed jgħidu. Allura issa u għamlu intervisti fuq il-BBC u bdew jgħidu isma' terġa' tmur lura ta' naqqas nimmaġina l-mod kif trattawni, ma rridx u daw kienu airlines representatives. Ħabba kif telquhom. Kif qalulhom isma' għax inti jistajt inżommok lilek. Sajt intik il-COVID weight supplement u tibqa' impjegat tiegħi, ma rridx nirriskja xejn, battek, ikkeċċejtek xorta. U issa fis-sija tal-bżonn ġejt lura u inti tgħidli thank you very much jinsib xogħol ieħor u m'għandix għalfejn nerġa' niġi. Infakkarkom li din it-taħdida miġjuba lilkom mill-ħbib tagħna tal-Maple, Derek Meats, Browns, grazzi l-Welby, Skutriko, Garmin, Yogiti, u ħana mill-lekte, Ginger, Kejvok, ma kellek xazla ma kienx deċiżjoni tista' tieħu dik. Mela, festival ta' ktib, e-cabs, grazzi wkoll il-Jobs in Malta, ma ħdimt magħhom daw tal-Jobs in Malta. Le? Jobs in Malta huma special one-stop shop kull xorta ta' vacancies. Hemm qatt kbir ta' vacancies, jiġifieri aħna nirrakkomandaw dejjem jekk inti qed titexxi xorta ta' impjieg tixtieq timmeljora l-pożizzjoni tiegħek, jobsinmalta.com, link fid-deskrizzjoni, tiftaħ account li kull ma tgħollok 2 minuti hemmhekk tista' tara l-lista ta' kull xorta ta' impjieg biex inti dejjem ittejjeb il-ħajja professjonali tiegħek. U grazzi wkoll il-Credit Info. Mela, meta intom nedejtu dan l-istudju u speċa ħarġet fil-medja intom xed tisqu. Niftakar li kien hemm pereżempju ċifra minnhom li kienet in-national living income ta' persuna single kienet ta' madwar 12,000 euro fis-sena. Korrett? Korrett. Issa. U kien hemm pataflun ta' kommenti niftakar fuq il-Six Times of Malta, fuq il-Malta Today, fejn kienu qed jisqu li jisma' 12,000 euro fis-sena impossibbli tal-inqas id-doppju llum biex tgħix. U anke fuq id-nejja tistona ftit 12,000 euro fis-sena kif tista' tgħix bihom jekk inti għandek biss kirja ta' one bedroom apartment li huwa jinnaf 500-550 fix-xahar, dak ġaqla tajt 6,000-7,000 u fadallek 5,000 biex tgħix. Kif tiġġustifikawha? Mela meta ħarġna l-media. Nara dak il-ġmiel ta' wiċċ ħamru nisland. Innawx dak għalli ċaqalqu kif trid. Mela, u rrid nara n-numri. Mela, meta tlek ħriġna l-median, aħna bdejna nitkellmu fuq issa il-percentile. U għana għandna percentile ta' between 40 and 50. Ġifra għana bdejna najdu li l-infiq ta' persuna single mill-pattern li ħareġ ta' kulħadd. Huwa bejtna 10,535 u 12,476. Ma għadniex wieħed ħadna l-ikbar kategoriji li kien hemm f'dik il-faxxa ta' nies single. Eġajdhom li dan numri?
10,535 u 12,476. L-ispiża ta' meta minna l-interviews tal-persuni single. L-interviews meta saru? L-interviews saru waħda mill-affarijiet li kellna diffiċli fil-proġett kien li għamilna żmien meta tawna l-proġett u tawna d-deadlines faqat il-COVID. Sewa. Allora kien diffiċli li nintaqgħu man-nies, ma stajniex nintaqgħu man-nies. Sewa. U mhux kulħadd ikun jista' jintaqa' li jkun hemm jintaqgħu online. U mbagħad ġiet kif naħħaw il-restrictions kollha ġew l-elezzjoni u saru din is-sena, ġifieri ġa kienet bdiet il-gwerra tal-Ukrena. L-invażjoni tal-Ukrena. Meta ġbartu l-ispejjeż kienet reali ta' dis-sena issa. Alright. Ma kienux kif ġifieri l-inflazzjoni kienet 7% kif inhi issa, imma kienet bittiela. Ġifieri l-gwerra kienet ġa dis-sena, mhux ħadna spejjeż ta' sentejn ilu. Issa, u tkellimna ma' John, persuna single, u għalinna jien għandi di l-ispiża matul is-sena sija. Tkellimna ma' Josef u għalinna għandi iżjed. Però ma tħadna dik il-faxxa għatlek l-iktar li kien hemm nies single li kellhom spiża u din l-ispiża kienet bej 10,535 u 12,476. Dik kienet l-ispiża. Issa mbagħad daħħalna l-elementi ta' taxxa u bolla u qegħdin ngħidu l-ispiżi issa qegħdin ninkludu mhux l-affarijiet bażiċi, l-affarijiet ta' entertainment u miscellaneous. U ħarġet li 12,226 u 14,864. Issa, l-istyle ta' living ta' John jgħidlek imma jiena minix iktar non fuq iżjed. Imma tinsiex aħna għandna 40 to 50%. Ġifieri jista' jkun hemm li 50% huma ħafna iktar ola minn hekk, imma sa fejn ħad tibqa' tola. Ġifieri skontok, dawk in-nies li kienu qed jikkommentaw fuq it-Times li kienu volumużi. U ma nies li għandhom ħajja iktar privileġġjata. Jistgħu jgħidu isma' jien nista' ngħid waħda mill-affarijiet li ħarġet kienet isma' jien ma mmurx holiday barra, mmur darbtejn ngħawdex. Issa jien ngħid li jien irid insifer 4 darbit fis-sena biex inħoss li għandi ħajja adekwata. Li nżid l-arfin tiegħi billi nara kulturi differenti. Is-sinti tgħid li jiena kuntent immur nagħmel 4 tiem għawdex darbtejn f'sena. Dik l-adekwatezza, issa titkejjilha. Hija suġġettiva. Hija suġġettiva. Imma għandu jkun hemm li għall-inqas għandek ikollok holidays sekku xawdes għallija l-Italja jew tmur l-Amerika, ma nafx. Le, ma kien hemm li b'12,000 € fis-sena. Kien hemm qed jargumenta li jaqqas tmur tuħu pizza darba fix-xahar. John, dawn mhumiex figuri li ivvintajni aħna, dawn figuri li daw ġifieri l-1000 ruħ li staqsejna. Is-sempil li ħadna tas-soċjetà. Il-focus group u l-one-to-ones, skużani, ħarġu. Juri mhux ivvintajta jien, ma rridx influenza jien nista' ngħidu kif jista' jkun 14,100. Imma hemm l-istudji, ix-xjenza li daw meta ġabru dat-tim ta' nies, ħarġu ġifieri is-sammur għandhom ngħidu nisma' n-nies qed jgħidu li mhux vera l-4 li ħanajlek kif noħroġ. U jiġġustifika ħielek. Jien naħseb. Però jista' jkun ukoll li John meta jgħid isma' dik mhux biżgħet, jista' jkun għandu raġun ukoll. Għax l-ħajja li jgħix John jista' jkun li jkollu affarijiet li jien nixrob kafe biss u ilma. Issa ġew forsi jixrob fl-xkun imbit kull jum li jiswa da u għalija. Le, ma mhux dak l-ilment. L-ilment ma kienx li spex tajjina rrit ngħix iktar. Ħafna mill-ilmenti kienu li b'12,000 € fix-xahar fis-sena. Spex tajjina ma nkun parteċipi xejn fis-soċjetà. Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tad-disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Min Credit Info tista' takwista kull informazzjoni li teħtieġ dwar il-klijent tiegħek, ir-rati tal-kreditu, maniġġjar ta' riskju, konnessjonijiet li għandhom ma' kumpaniji oħra fost oħrajn. B'hekk id-deċiżjonijiet tan-negozju tiegħek ikunu mirquma u korretti. Credit Info, inspiring confidence. Mela, u speċa ovvju għalfej xi ħadd bħalek għandu jinteressaħ minn National Living Income u li kemm jista' jkun hemm nies li joqorbu National Living Income. Pero l-intraprenditur għalfej għandu jinteressaħ? Għax ġeneralment
dak idħul, għaw Malta, fuq servizzi tal-imprenditori li għanna. Ġifri, inti, jien meta naqla l-flus, apparti li aħna bħala poplu dejjem konna bil-għal, imma wkoll nonfqu billi noħorġu, billi nixxu servizzi, nixxu affarijiet. Issa jiena xorta jekk jonqos li id-dħul tiegħi nibqa' f'noħroġ u forsi l-għażla tiegħi tonqos. Imma jekk tolili ħanoħroġ u nagħżel prodott aħjar. Issa nista' noħroġ u nagħmel żewġ ħobżiet biż-żejt u mmur fejn il-baħar, jew mmur fil-kampanja nodni kolom, jew nkella nagħżel li noħroġ u mmur x'imkien ieħor. Ġifieri id-dħul tiegħi ħanerġa' nitfgħu fl-ekonomija dik kienet il-filosofija kollha ta' meta żiedu meta taw il-vouchers. Li ħafna mill-affarijiet dawk il-vouchers reġgħu marru fl-ekonomija. Il-gvern mbagħad jerġa' jdaħħal l-affarijiet. Ġifieri id-dħul żejjed li ħajkolli ħajintefa' jerġa' fl-ekonomija. Jista' jkun safar, jista' jkun ikel aħjar, jista' jkun kwalità ta' ikel aħjar, jista' jkun servizzi oħra. Jista' jkun jidħlu patrons tiegħek tal-programm tiegħek. Ma tonfoqhom fl-terġa' tiġina fl-ekonomija. U għalhekk l-imprenditur għandu jara, speċjalment dawk tal-faxxa tisfel, ma tiktar matwolli, però mbagħad ovvjament ħajkollok inti ripple effect fl-istruttura kollha tal-pagi, u għalli meta tolli dak il-livell jerġgħu jitfgħu fl-ekonomija. Ġifieri għax l-ekonomija hija spiex ta' makkinarju ċikliku. Fil-fatt inti għandek l-esportazzjoni, għandek id-domanda interna. Sa domanda interna hija magħmula minn nistana li inti toħroġ tixxi tagħmel, tixxi l-ħwejjeġ, tixxi flok, tixxi speaker, jinnaf, tmur tikol barra, tbiddel il-karozza. Kollha l-imprendituri Malti li joffru servizz. Hemm raġunijiet ulterjuri għajr il-raġunijiet ekonomiċi, fis-sens li għax fl-aħħar mill-aħħar l-intraprenditur mhuwiex monolitiku, ma jagħmilx business biss, da jgħix fis-soċjetà. Għalhekk għax għandu għalhekk il-living income biex kull individwu jgħix, mhux l-imprenditur biss, anki dak li jtebbeħ xogħlu lill-imprenditur ikun jista' jgħix, mhux jeżisti. Dik il-livell adekwat. Ma jiena naħseb li anke l-intraprenditur biex għandu ikun jixtieq li ħadd ieħor fis-soċjetà qed iħossu qiegħed jgħix għax is-soċjetà tkun in ġenerali aħjar. Mhux biex hemm żgur dal-argument ovvju fis-sens validu ħafna li qed tagħmel inti li jekk jiena ħajkolli iktar flus mela ħanonfoq iktar flus ħajkolli iktar disposable income. Però hemm ukoll naħseb argument ieħor meta ikun hemm iktar nies party HP fis-soċjetà, is-soċjetà tkun aktar rikka, in-nies qed jikkontribwixxu b'mod aktar kulturali, aktar soċjali. Allora speċa huwa aħjar għalija bħala bniedem li jimparteċipi fis-soċjetà mhux biss fin-negozju. U rajnija, ġifri inti rajt is-solitudni tan-nies waqt is-semi lockdown li kellna Malta. Il-bniedem mhux maħluq biex jgħix ħajja waħdu, no man is an island, no person is an island. Fil-fatt aħna inti għadna, u għalhekk tibda taqqat kollox, li l-aspet li ma jħossux esklus li jkun parti minn soċjetà li jiena mhux ma nistax noħroġ, ma nistax nintaqa' ma' John għax ma naffordjax nagħmel dewra. U għalhekk il-kwalità għalhekk il-livell li għandu jingħata finalment qegħdin ngħidu l-ekonomija ħielsa daw l-affarijiet kollha, però finalment inti tmur għax-xogħol vera biex ma tkunx barra, imma wkoll biex tdaħħal id-dħul tiegħek. Biex tgħix tbieħ l-skills u l-ħiliet tiegħek biex iddaħħal paga, biex tkun tista' tgħix aħjar. U dawk huma l-affarijiet, għalhekk pereżempju jkun hemm affarijiet jien li ma nkunx niflahom meta nitkellmu pereżempju fuq dal-platform workers. Kif tista' tabbużhom lil ittihom kundizzjonijiet li daw l-iktar ħaġa bażika li jista' jsejjaħlilu nnifsu impjegat. Kif tista' l-ekonomija toħloq daw? Progress, żgur li mhux progress, ġifri mill-rivoluzzjoni industrijali law, inti dejjem kellek min ħaddem u l-ħaddim. F'daqqa waħda diet tiġi ħafna blerd. Sma' daw mhux impjegati, daw qed jagħtu servizz biss. Mill-ottika tagħkom, seta' jsir dan il-progress ekonomiku mingħajr ċertu sfruttament? Definittivament. U dejjem għadnija.
li aħna mhux kontra l-globalizzazzjoni, ma globalizzazzjoni għandha jkollha u jkollha wiċċ soċjali. Lura li taħdida ta' Malta, il-General Workers Union kif tħares lejn dawn il-ħaddiema importati, nafu li dawn l-aħħar ma nafx kemm il-sena biex kien hemm rata ta' 10,000 ħaddiem li ġi importat ġewwa l-pajjiż. Issa ovvjament dawn mhumiex xi kategorija monokromatika, inti kellek min ġi mill-Skandinavja u għandu paga ħafna aħjar minn tiegħi probabbli u ġi għax. L-aħħar statistika li kien hemm ħaddiema barranin minn għalija kienet xi 60,000. Ġifieri 280,000 labor force. Intom kif ovvjament għandek ma nafx jinkludux is-60,000, jinkludux pajjiżi terzi biss, jew pajjiżi third country nationals u pajjiżi mill-Ewropa. Third country national migrant workers f'Malta. Migrant workers. Bħalissa. Ovvjament, u dawk jisom speċa il-problema naħseb liktar li ħal u li tista' tiġini moħħi bħalissa li ċertu inħawi fej l-aktar jipprevalu l-uffiċini tal-gaming, finanzi, eccetera, hemmhekk kellek esplużjoni fis-suq tal-kiri li mbagħad qisu beda jidwi mal-bqija tal-pajjiż u speċa is-suq tal-kiri naħseb li huma kellhom naqra mhux ħażin x'jaqsmu mal-għoli insomma tal-prezzijiet tal-kirja. Naħseb li forsi dik il-problema. Imbagħad għandek dawn l-uħud l-oħrajn li nisimgħu ħafna sterin kelli mistieden hawnhekk li qal l-istorja tiegħu kif mill-Filippini ġi Malta u ġi kompletament ġifieri abbużat mill-bidu sal-aħħar u bħalu hemm qatta każijiet. Kif tħarsu lejn it-tieni kategorija ta' dawn l-uħud li qed jiġu importati lejn Economic migrants. Economic migrants. Purely economy li daw ftit li xej kunu jafu dwar il-kultura tal-punent u they are quite ripe for abuse. Mela, bejwet u għaraw 60,000 barrani. Issa, aħna fil-filosofija tagħna ma nagħmlux distinzjoni bej ħaddiema barranin, ħaddiema Maltin, ħaddiema Ewropew, ħaddiema ġejjin minn pajjiżi terzi, anzi naraw li fil-postijiet fejn aħna organizzati u jidħlu direttament jew inkellek jidħlu mal-kuntrattur, għax kif għadlek fil-bidu ħafna impjegati jidħlu mal-kuntrattur, naraw li jkollhom ikun l-istess kundizzjonijiet ta' sħabhom ma jiġux abbużati. Fejn ma nkunux organizzati aħna, ma nistax nikkonferma għalhekk xi jiġru ma jiġrix. Sal-mistoqsija tkun, għajem bżonnom, immaġina, għanna workforce illum il-ġurnata ta' 280,000 ruħ u għandek 60,000 minnhom. Jgħidu 60,000. Biex kun taf tellat li għadel 50,000 li huma third country nationals. Ġifri hemm u kollox il-ħaddiema barranin kemm din, kollox. 60,000? X'imminna li ferm iktar u naħseb imbagħad. Naħseb kien hemm xi 60,000. Għala, 50,000 li huma third country nationals, ġifieri mbagħad probabbli min jafx għandek ta' nies li ġew mill-Ewropa. Ma minna li f'Diċembru kienet, ma niftakarx eżatt. Mela, relevanti. Naraw li u minna saffejna fi l-iktar kontingent u batta third country nationals u mandjani. Sewa. Issa, l-integrazzjoni fil-posta xogħol saret jew ħajkun hemm ġiex persuni li jagħmlu ġiex oġġetti, jew kollha ħajkollok persuna waħda li ħajjagħmel żewġ oġġetti. M'hemmx għażliet. Ġifri jekk sar investiment, daħal investiment u mawx biżejjed ħaddiema, jien li tinfiskani ħafna huwa li nippruvaw il dawk il-ħaddiema jew ma ntuhomx l-istess kundizzjonijiet tax-xogħol inġibuhom tru l-kuntratur. Meta jien nista' nimpjegah direttament u kellna postijiet tax-xogħol fejn jien inċempel lil xi ħadd u ngħidu isma' hemm John Mallija. Għamilnu x'interview ħanibatlek is-CV tiegħu. U jmur għall-interview John Mallija jċempel l-HR jgħid isma' il-John Mallija ma sibtux tajjeb ta' musta nimpjegah. Alright, ma sibtux tajjeb. John Mallija jmur jaħdem mal-kuntrattur. Il-kontrattur jibadu fl-istess di kumpanija u ilu snin jaħdem hemmhekk. Mela kien tajjeb. Ma rridx iddaħlu sempliċement inti jaħdem miegħek imma tru l-kontrattur għax hu worħos
il-valur tax-xogħol tiegħu. Però mhux neċessarjament li dak l-imprenditur qed iħallas inqas lil min qed iħaddem il dak il-ħaddim tal-kuntrattur, ta'? Għax inti għandek Nifhem sew ġifieri huma dil-ħaġa ssir biex ngħidu din hija lukanda u jien applikajt għal waiter. Issa, peress li hemm liġi li equal pay for equal work ta' dal-istabbiliment, li hija marbuta mal-istabbiliment, il-mod li jiena naqbiżha ningaġġa nies minn kuntrattur li ħajsir li huwa ħajsir l-employer tagħhom. Kwalinkwa attività ekonomika. Mela, inti għandek kameraman u tieħ 10 euro sissija. Flok timpjega persuna miegħek bħala kameraman, iċċempel kuntrattur tgħidlu inti tista' tibgħatli il-xaħat li ħaddem il-kameraman. Għajdlek iva tieni 10 euros lili. U lil dak l-impjegat ħalsu bil-minimum wage. U jista' jagħmilha. U inti għandek kameraman li tittieħ 10 euros, però m'għandhomx il-liġi tal-equal pay for job of equal value kollhom l-istess valur, għax mhux l-istess Allura inti li tagħmlu intom tridu torbtu il-liġi tittorbot mal-post tax-xogħol minn Proset. U jekk nibgħatlek il-proposti li għamilna hija li qegħdin ngħidu l-equal pay for job of equal value ma tibqax iżjed within the same employer, imma tiġi within the same working organization. Dek li din nagħmlu. Daħalna ma' X'inhi d-differenza, sorry? Kif ma fimtix, bro? L-organization versus l-employer. Xista jkollok iktar minn employer wieħed li jaħdem ġew organization waħda. Allura aħna din ngħidu peress li l-mudell tagħna ekonomiku huwa magħmul li l-collective agreements isiru skont l-organizzazzjoni, mela f'dik l-organizzazzjoni mhux qed ngħidu li l-ġurnalisti kollha ta' Malta jitħallsu b'dan l-ammont, qegħdin ngħidu li l-ġurnalisti li jaħdmu ma' John Mallia irrelevanti minnu l-employer tagħhom li qed jaħdmu f'dik il-kumpanija ikollhom l-istess klass. Jew inkella nagħmlu liġi nillimitaw in-numru ta' ħaddiema tal-kuntrattur biex imbagħad verament ikun qed noħolqu impjiegi u karrieri. Irrelevanti jekk hux barrani jew Malti. Mhux barrani u Malti, ngħidu tnejn Maltin. U wieħed kapaċi iktar mill-ieħor. Daħal ħalsu l-istess? Mela. Disemmi l-bira. Mela, disemmi l-bira. Mela. U jista' jkun li jkun biċċa żvantaġġ minn inti għandek armi oħrajn. Mela, inti ilek hawnhekk taħdem 7 snin. Jien dħalt naħdem minn nagħmel ix-xogħol tiegħek. Il-valur tax-xogħol tagħna huwa totalment differenti sakemm jien ma ġejtx minn x'imkien ieħor. Tieni sekonda ċans. Tieni sekonda ċans. Għalli, għajnajdu li jina għat maħdim tiżjed, mela l-valur ta' xol tijak u ħafna iżjed minn tijax għandek l-esperienza. Pero diġi xtajd li wara 7 snin jien ma nsibx l-esperienza tijak u għandi nibqa nitħallas inqas minnek. 100% għandek raġun. Issa għajnajdu li jina żjien. U inti bieżel. Mela għandu fil-collective agreement hemm miżuri ta' disċiplina biex jiena niġi punished jekk jien ma nkunx tajjeb biżejjed. Why not rewarded? Xiex? Għax mhux rewarded. Le, inti tiġi rewarded automatikament. Inti tiġi rewarded mela. Inti tiġi rewarded automatikament. Inti kull sena ħad iżdidlek 10% għax inti impjegat tajjeb u allura dejjem it-10% inti dejjem ħad toħodhom. Il-ħabib tagħna Wek Josef ikun xi naqa' għażien jew dejjem tard. Allura fil-collective agreement, fl-arranġament tal-impjegati kollha li hawn hawnhekk, ikun hemm klawżola li tajt isma' jekk da jiġi 3 darbiet tard fix-xahar, mela da 10% żiggi mhux joħodhom. Mela u jitlef sena. Qed tifhimni? Allura ma jilħiqx. Issa, f'xi ħin għax inti jkun hemm abbuż u dar jitkellem fuq, u pereżempju waħda mill-abbużi li jsiru għax inti tajt imma ġifrin kulħadd jitħallas l-istess, inti temmen li hawn nies jew kumpaniji li ħallsu mara inqas mir-raġel għas sempliċement mara. Dik għalija bla sens. Issa jien nibdew ngħidu, ħanajdlek li jaħdem iżjed minn Josef. Għandek proċess li jagħmel li Ġoni jgħid il-Josef jgħidu isma'ja, inti li ftemt miegħi li tagħmel 40 sigħat titkellem u qed tagħmel 8 minnhom ried. Ma tistax, tagħmel hekk hekk u tittolli l-valur. Sa mhux qed jitolbok li tara l-għara ta' dem, dak li ftemt ta' tieħ. Imma ma jistax ikun, għax
Inkella, Ma jien ħanispiċċaw. incentiva bonuses u hekk, le wkoll. Dak huwa performance bonus, imma hija xi ħaġa differenti. Imma kieku d-dinja kollha u l-persuni huma moralment korrotti, m'hemm bżonn ikun hemm liġijiet, għax inti tħaddem jien mhux se nisraq, inti mhux se Korretti, mhux korrotti. Korretti. Mela, jiena m'għandix għalfejn ikun hemm ħanitħallsu l-istess. Imma inkella ħajsir l-abbuż. Li anki jekk jien inkun tajjeb daqshekk, kapaċi ma jħallasniex daqshekk, għax inti iżomma l-istess tim li jżommu, jew u idej uħ tal-ħamrun, allura jgħidlek jiena m'għandix għalfejn ħalsu. Għalhekk ikun hemm liġijiet li jitħallsu l-istess. Mela, ħansaqsik, mhux ħansaqsik, speċi ħanesploraw dil-idea tal-housing, għax naħseb li hemmhekk qed immorru ftit żmerġ. Mela, għawek 8.4.1 min jifimna, speċa, debatu li kumment. Mela, for a larger number of households, housing is the single most expensive item in the consumption basket. Depending on 10-year choices, many relatively young have to either make substantial loan repayments on their home loan or pay substantial residential rent. For example, Caritas 2020 estimate that households with children would have to incur a cost of $9,600 per annum on residential rent alone, while a couple on pension age would require $8,400 per annum. Mela, in this study, expenditure on housing is captured like any other item in the expenditure. Households were asked to report on housing-related expenditure, including any payments related to a home loan or residential rent. But since those that pay the exorbitant prices that currently prevail in the housing market are in a minority, the NLI estimates based on the general level of expenditure of the population do not suffice to cover such housing expenditure. Since this affordability challenge is restricted to a portion of the household population, we propose that housing is treated by a policy that is separate but complementary to the NLI. Jiġifieri, probabbli jekk qed nifhem sew, ma nafx fimtu intom, li jekk inti, skużani. Le, mhux għawiex bet. Jekk inti qiegħed f'sitwazzjoni fejn jew tħallas loan jew għandek kirja, jekk qed nifhem sew, għandek bżonn dawk 12,000 plus il-kirja. Mela, housing. Aħna għandna consideration, insurance, rent, cleaning, decoration, maintenance, utilities, internet, mobile TV. Issa, ma ħadniex li nixil 20% li tagħti biex tixilla. Id-deposit. U ma nistgħux nieħdu ħadna il-faxxa li semma Julian. Il-median, issa jista' jkun li hemm postijiet fejn taħallsu iżjed. Jista' jkun li tajli imma biex nagħmlu u għalhekk ma rridniex nivvezzjaw l-istudju fih jgħidlek li di wis probabbli tiġi xi ħaġa komplementari ma' din biex ma nistortjax għax jekk jiena ħanixxi dar u tiswa 300,000 u rrid noħroġ 20% minna, mela jien rrid noħroġ 60,000 u xejn. Hekk huwa. Mela, imma dik ħanoħroġ darba ma nistax ngħid jien li kull sena il-living income għandek 60,000, però repayment loan irid indaħħalha. Issa, index ta' kirjiet, issa beda jinħadem index kemm qed jaswa il-kirja bil-lokalità. Issa fejn ħatiħu? Il-medja għana sabittiju. Imma tali ma post. Ta' Malta. Ma il-kirjiet jinħadmu hemm minnhom mhux jinħadmu hemm index skont il-lokalità. Again, tista' daħħal l-element illum il-ġurnata għandna studju li qed jgħidek qed jgħid isma' din naħseb tkun komplementari, ġifieri ma rridnux ridna noħolqu l-ewwel pass lej diskussjoni sħiħa ma' kulħadd fuq il-living income. Għandek tinkludi l-housing, għandek tinkludi l-initial payment, għandek tinkludi il-rent u tieħu il-median bejn l-ola kirja li għaw f'Malta u l-inqas kirja u tieħu l-median tagħhom mhux leverage. Kollu ma argumenti li tista' tagħmel għandu jħallas l-istat biex jolli jew għandu jħallas l-imprenditur. U x'għad jgħidlek
ħallas l-istad ġifri minn taxxiti għajjena Julian jibqa' jagħmel il-miljuni, John jibqa' jagħmel il-miljuni u jiena tinħallas nissussidja l-pagi tiegħu biex jagħmel il-miljuni. U mbagħad jkollok il xi ħadd li jgħidlek, imma John ma jaffordjax ħallas dik il-kerja dawk l-14,000 tal-qas tibda għax John bil-kemm qed jagħmel paga għalih bħala imprenditur kif semmejt inti, u dik diskussjoni li tittinħolaq ma' kulħadd, imma llum għandna studju li bħala Workers Union u l-Alleanza kontra l-Faqar u l-Graffiti kburin bih. Ħaj kritikawh? Ija jalla ħalli nagħmlu diskussjoni, dik id-diskussjoni li rridurna biex aħna naqbdu s-soċjetà kollha u nolluha. U l-pożizzjoni tal-Union x'inhi allura? Xiex? Il-pożizzjoni tal-Union x'inhi? F'liema sens. Fis-sens ta' fuq żewġ argumenti, jew fuq żewġ ħsibiet, xi kostitwixxi ħajja din jituża. Issa li ħaristu lej l-istudju sar, proċessajtu. Li tipparteċipa fis-soċjetà ma nħossi esklus. Ovvjament li tipparteċipa hija xi ħaġa suġġettiva li inti speċa timponi, l-Union timponi twemmin tagħha fuq dik is-suġġettività biex tista' tgħid orajt isma' jiena naħseb li ħajja li hija parteċipi fis-soċjetà din jituża ta' kwalità tfisser li tkompli fis-soċjetà toħroġ, niddeverti kulturalment. Tiddeverti xi ġifieri. Noħroġ I mingle with society, mal-komplament, ġifieri ma nibqax esklus, ma nibqax fil-periferija vulnerabbli li ma nistax noħroġ barra nintaqa' ma' John ninkompli mas-soċjetà, noħroġ nieħu pizza jekk hemm bżonn. Mhux qegħdin ngħidu issa jekk irridu li s-soċjetà tagħna kollha ikollha toħroġ u tiekol dejjem 5-star restaurants. Ngħidu mela da l-ammont li rridu, mela hawn irridu naslu, mela l-valur tal-expenses tagħna. Dik qed insaqsik. Ikun hemm. Mela l-valur tal-expense tagħna m'għandix tkun iktar li jinnixxi selid, imma rrid nixxi selid li jkun ta' barra minn hawn li jiswa ħafna flus, ma nafx nifhem fliken, nikol biss nifhem. Daku, u mhux qegħdin ngħidu iżjed li Malta kollha li kulħadd ikollu karozza, kulħadd jeħtieġ li jkollu l-adekwatezza li jkollu l-ogħla karozza li teżisti. Ma għandin ngħidu kulħadd għandu jkollu karozza, issa jien niddiskutu x'tip ta' karozza għandu jkollu. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Meta ddeċidejna li l-podcast inxandru fuq l-internet kien propju biex nevitaw l-intħil tal-editorial tal-istazzjonijiet, tal-gvern, aktar u iktar tal-partiti, bekk qed inħeġġek li tafas il-ħolqa ta' hekk jew inkella billi tidħol fuq patreon.com/John Mallia u tina daqqatit fis-sens tista' timmaġna kemm jiswa biex nitma' bicep bħal da bro. Idħol ġewwa patreon.com/John Mallia u tina daqqatit. I can stay here forever. I'm really good at this one. Merħba l-għura mill-pawza, nilqakom l-għura fl-studio, wisħaddu għas-sezzjoni l-patruni jistaqsu, ma qabelek nfakkarkom li din sezzjoni midġuba li l-kom mill-ħbib tagħna tal-Maple li provdu kull għamla ta' ikelles fostom torti frizzati kemm taħmom delizzjużi, ravjul ta' kull xorta, rikotta spinaċi, ġbejn it-tannaċ, pronu, ċili, salamun u ħafna tomit oħrajn. Aktar minn hekk infakkarkom li għal kull xorta ta' informazzjoni dwar dieta jekkux allerġiji, jekkux dwar il-kontenut tal-nutrienti tal-ikel, tistgħu ċemplu dejjem 22581 fejn qatt ta' professjonisti lesti wiġbulkom il-mistoqsijiet tagħkom. 22581 Better Call Maple. Mela, l-ewwel mistoqsija minn il-patruni tagħna. Alex Portelli jistaqsi dak il-kontrat li firmajtu fil-bidu li tela il-PL fejn dawk li jirreġistraw spiċċaw impjegati magħkom. Kemm għamiltu qleħ minnu? Mela, dawk il-kontrat li meta tela l-PL ma kienx kontrat li meta tela l-PL u ġi firmat minna. Imma kienet skema li bidjajna liha mhijiex tagħna, anzi kellna perjodu
u għalla ħares ma ħarġiġ tini tender, konna ħanitilfu l-flus. Issa mijiex tal-Joint Union, hija fondazzjoni. Mela, għax il-prezz li kien ingħata kien jinkludi l-għolli tal-ħajja u meta beda tila l-għolli tal-ħajja iżjed u bdiet tola l-paga, kien hemm l-aħħar ftit ta' żmien li bdejna nitilfu l-flus minnu. Imma mijiex il-Joint Union, hija fondazzjoni. Issa, fil-fat, hija fondazzjoni li timxi apparti mill-Joint Union hija l-arm kommerċjali da bħal meta jkollok organizzazzjoni li tkun NGO li jkollha arm ukoll kommerċjali biex tkun tista' sostni. Però li nista' ngħid assiguratament huwa li dak il-profit li jsir li tisemmi s-sinju li qed tagħmel ma jmorru kollha għal servizzi li tingħata il-membri tagħna. Mux noħodhom jiena jew toħodhom x'isema. L-istruttura tagħkom, ġifieri intom NGO as such, ġifieri NGO, ġifieri intom tridu bil-fors li jaħtakom jerġa' jiġi investit fl-istruttura tagħkom stess. Dwar dak li qed jgħid Alex. Fil-fatt jiena bej għatlek il-bieraħ bej 40 u 50% tal-membri tagħna, naħseb irqalbu l-50% jitħallsu iktar minn nitħallas jiena. Mill-paga tiegħek. Ejja mill-paga tiegħek, m'għandix problema. M'għandix problema bih. M'għandekx problema bil-fatt li hemm disparità. Nagħmel dak ix-xogħol. Sal-arm kummerċjali timxi l-arm kummerċjali, ma nidħolx fiha bħala segretarju fil-biċċa kummerċjali tal-kumpanija tal-Union u mhux ħaġa indipendenti. Kemm hemm nies impjegati mal-Union? Mal-Union forsi bej part-timers uffiċjali, naħseb hemm 40-50, ma nafx eżatt. Bej 40-50. Mela inti għandek il-back office u mbagħad għandek l-uffiċjali. Sewa. Mela, David Grech jistaqsi, f'diversi industri issib numru ta' unions jikkompeti kontra xulxin għal membership biex jitellaw il-50% tar-rappreżentanza. Barra minn dawn il-unions speċjalizzati issib ukoll unions bħal General Workers Union u UHM li poġġu taħt l-umbrella tagħhom diversi setturi differenti. Ma taħsibx li dan jista' jnaqqar l-effettività tal-unions biex jilħqu l-għan ewlieni tagħhom? Issa jista' jkollok kumpaniji l-istess sitwazzjoni taħx inti hija riflessjoni tal-kumpanija, jista' jkollok kumpanija li tispeċjalizza f'qasamijiet u jista' jkollok kumpanija li għandha diversi prodotti li tagħmel. Issa aħna General Union. Hemm il-UHM hija General Union, ġifieri għandha diversi klassijiet, ma mbagħad għandek unions li jseħħu class union li jkunu jirrappreżentaw biss klassi waħda. Imma jisu daqs 5 snin ilu tdaħħalna liġi dwar ir-rikonoxximent legal notice fejn il-kompetizzjoni assolutament spiċċat għax illum mhux biss nistajjien biex nagħmel 50% plus wieħed biex nitlob ir-rikonoxximent, nistgħu nkunu tnej jew jista' jkun hemm 3 unions u naħdmu flimkien. Fil-fatt ftit saret il-kompetizzjoni barek is-suq tax-xogħol tant kiber għalfejn għandi niġġieled jien għalik biex nieħu membru nisraq membru lilek minn union oħra meta jien hemm iżjed workforce li nista' jien nimraħ fiha. Ġifieri issa qed naraw iktar kooperazzjoni bejn il-unions. Dejjem kienet teżisti. Iktar il-medja li kienet tagħmel affarijiet li jisna dejjem il-ħin kollu niġġieldu bejnietna. Hemm kollaborazzjoni fil-fatt għadna kif għamilna proposta flimkien u għandna diversi. Flimkien mal-UHM? L-erba' confederations terġa' ġifieri il-forum, is-CMTU, il-UHM u l-Joint Union għamilna proposta dwar kif qed niddiskutu mal-gvern kif nistgħu nimmitigaw jew mhux inbidlu il-mekkaniżmu tal-kola imma kif nistgħu dik iż-żieda ma jkunx hemm żbazzar daqshekk kbir. Imma intom fl-aħħar mill-aħħar fis-sens intom biex tkomplu toperaw id-dħul tagħkom jiġi mill-miżati tal-imsieħba. Allura intom qegħdin f'kompetizzjoni. €1 f'ġimgħa. Iktar u iktar qegħdin f'kompetizzjoni għax biex tantu żgħir dak id-dħul li biex inti tiġbor li għandek bżonn u l-ħajja tola, ġifieri trid tħallsu l-kola intom kollha. Allura speċa apart in-nejn. U jekk trid wara l-programm, inġiblek il-collective agreement tal-ħaddiema tagħna biex nurik il-kundizzjonijiet tajbin li għandhom. Ma m'għandix il-kompetizzjoni tiegħi. M'għandix neħli l-enerġija tiegħi li nisraq membru minn ħadd ieħor. Hemm 280,000 ruħ workforce
li nista' nattakka setturi ġodda tal-ekonomija u ndaħħal lilhom. Bħal meta attakkajna u daħħalna ħaddiema fil-gaming. Daħħalna minnhom u għandhom kundizzjoni jew nies professjonisti. Hemm setturi ġodda li nattakaw fil-bidu qatt ma kienet. Il-professjonisti għalfejn għandhom bżonnkom lilhom. Għax kulħadd għandu bżonn trade union, il-sistema polaristika u kapitali, inti ma tistax inti għandek kapitali, għandek xi ħadd li huwa għandu l-kapital u għandu fabbrika ta' mitru, u hemm wieħed il-vuċi tiegħu ħadd tasal daskemm tasal kiku ta' 51 hija ħafna iktar. Il-bilanċ li tista' twassal inti x'isibha u l-għaqda li twassal biex inti tista' targumenta biex ittejjeb il-kundizzjonijiet. Imma m'għandix għalfejn nikkompeti miegħek biex nisraq il-xaħat, hemm malqa kbira. Ġifieri il-professjonisti xorta għadhom flok għax jien qed nimmaġna sitwazzjoni fejn kieku jiena professjonist u naħdem jiena f'intrapriża ta' notara pereżempju, u għedin 20 ruħ. Naħseb l-ewwel ħsieb li jiġini huwa li ninaqat man notara, ma li ndaħħal union nara pażejjed spiex. Ma żamilek klassi ta' ħaddiema li għandhom u msemmijin. Tobba huwa professjonist li. Għandu l-union ta' tobba. Ma mhux huma bejniethom jisom li jorganizzaw ruhom. Ma jfurtax. Sa jistgħu jkun il-union ta' tobba, it-tobba jidħlu ma' Workers Union u jkollhom is-sessjoni tal-professjonisti. Issa l-lan aħħari ta' class union u ta' Workers Union u għalli mmexxi l-qudiem l-aġenda u il-well-being tal-membru tiegħi jew tal-klassi li qed nirrappreżenta jew qed innegozja liha. Id-dħul tagħkom jiġi apart il-miżati minn fejn iktar? Il-miżati u l-aspett kummerċjali. L-aspett kummerċjali? Ma l-iktar il-miżata ġifieri jinkelli l-gazzetta li kienet titlef il-flus u ma m'għadix. Aw ġifieri kienet tagħmel il-flus u ma għax għaddit hemm u donazzjonijiet li jkun hemm ġifieri l-ispejjeż kbar li aħna safar biss matul is-sena biex naqdu d-doveri tagħna bħala sab soċjali lejn l-Unjoni Ewropea peress li inti għandek dialogu soċjali għandek mintasim u Workers Union huwa dokumentat kollu ġifieri kollu xogħdiet. Huwa fuq 120,000. Huwa l-iktar miżata. Vjaġġar biss? Hija mela. Accommodation. Ġifieri inti għandek dialogu soċjali tattendi bil-fors l-Unjoni Ewropea u biex tkun tista' tirrappreżenta l-interessi u l-ħaddiema Malti. U il-gvern kemm jgħin f'din 58,000. Jagħtikom 58,000 fis-sena. Lil-big unit, mhux lilna biss, ġifieri. Lilna biss. Lil min jingħata daw. Il-General Unions kollha? Le, hemm parti ta' min ħaddem, organizzazzjonijiet ta' min ħaddem u hemm trade unions, hemm 5 kienu ta' għażla li jew ikollhom uffiċċju Brussels jew kien hemm min għażel li jkollu dan il-58,000 li jingħata fis-sena biex jifdi l-affiliations u l-ispejjeż biex tattendi. U l-bqija tal-xismhom kummerċjali x'inhuma? Daqshekk? Nasek, xejn li m'għandux jiżjed. Xejn. Mela, il-mistoqsija li jmiss. Adrian Camilleri, back in the 70s and the 80s it was hard to distinguish where the Malta Labour Party started and the General Workers Union ended. The two were, as much as they protested their independence, joined at the hip. This was understandable at the time since the MLP sold itself as the party of the working men and women. How then does the modern General Workers Union see its relationship with the MLP now that they have become the party of big business? Is there ever going to be any hope for a fully independent union that is free of political party allegiances? Mela, fil-passat, Iva kienem u kienem waqda statutorja. Da statutorja xi tfisser? Ġifri kienu ġew offruti li trade unions li jkunu parti fil-kabinet minħabba tibdil li kien irid isir fis-sebgħinijiet. Il-Workers Union aċċettat u mbagħad kien hemm naqda statutorja bejn il-Workers Union u il-Partit Laburista.
Fil-90s, minn għalija fil-bidu tan-90s kienet spiċċat u ma baqgħetx relevanti l-kwistjoni u kulħadd mara rasu. Issa, inti f'dialogu soċjali għandek dialogu, ġifieri inti tismani u nisimgħek u nipprovaw nsibu soluzzjoni it-triq tan-nofs, jew qbil, mhux neċessarjament tkun it-triq tan-nofs. Sa minħabba jista' jkun li minħabba il-fatt li l-għanijiet tagħna huma allinjati tista' tkun iktar viċini ma l-indipendenza. Ma tħoss li għadhom allinjati daw il- Sekonda, tini ċans niswitch. Lex, ma l-statement Tini ċans niswitch. jimmerta naqas kuritinju. Tini ċans niswitch. Li inti, issa, il-valuri tagħna huma daw, ninnegozjaw u kemm il-darba kellna tilwim mal-gvern preżenti fuq kondizzjonijiet ta' xogħol li manna l-azzjonijiet. U kien hemm diversi drabi jew avviż stazzjonijiet industrijali li l-gvern bħala entità jgħid isma' ħanati iż-żieda, jien ma naqbilx ngħid kondizzjoni u morru għall-azzjonijiet. Ġifieri mhix xi ħaġa, issa il-perċezzjoni tibqa' hekk hija li aħna allinjati u kif semma. Issa nista' nagħmel 1000 azzjoni industrijali għax il-passat tiegħi irrid inġorru m'għandix problema bija dik kienet parti mill-istorja tal-Georgians Union innemmek 79 sena, imma l-fatti jekk jagħmel ir-riċerka isib kemm il-azzjoni kellna matul iż-żminijiet dal-aħħar taħt gvern laburista. Ġifieri intom u l-Partit Laburista ma tkomx allinjati? M'għadniex xi sema dija laqda statutorja. Laqda statutorja ovvjament ma dixem. Le, ma tkun ma forsi kulturalment Lilin mill-laqda statutorja, kif tħoss li il-General Workers Union u l-Partit Laburista kienu maqodin, fis-sens li dejjem kienet tinħass di li il-Partit Laburista speċa huwa l-Partit tal-ħaddiem. Intom il-Union tal-ħaddiem u kważi bħala konsegwenza, biex il-konsegwenza naturali hija li intom allenjati. Dik l-alleanza għada preżenti? Dik l-alleanza daqshekk li ma naħsibx li il-prevalenza ġifieri li aħna laqda statutorja spiċċat, kulħadd jagħmel kienet parti mill-istorja. Li inti jekk qed tgħid l-għanijiet bidlu għax minħabba l-fatt li inti qed tgħid il-Partit Laburista resaqijat il-big business. Ma jien il-rwol tiegħi huwa li nġib kundizzjonijiet aħjar lill-impjegati u inkun mhux lobby group normali, imma l-aġenda tiegħi fil-ħolqien tiegħi bħala union jiena hija il-fil tagħha huwa għaqda għall-ħaddiema magħmula mill-ħaddiema li ġib l-interessi tal-ħaddiema u tmexxihom il-qudiem. U dak li rrid nagħmel mal-gvern issa, jekk ikunx gvern nazzjonalista, jekk ikunx gvern laburista, jekk ikunx gvern ieħor, m'għandi l-ebda problema li npoġġi bil-qiegħda niddiskutu u nisimgħu. U nsibu soluzzjonijiet. Għax dak u dialogu soċjali finalment. Imma di diverġenza ideoloġika li qed jalludi għaliha Adrian, li darba kellkom bil fuq it-tiri ideoloġiċi tagħkom x'kienu u l-lum il-ġurnata hemm diverġenza. Imma l-lum li huma bħala union. Imma jien bħala union. Speċjal mistoqsija, sekonda, permetti. U li saħa huwa li hemm din id-diverġenza fejn intom ovvjament bqajtu l-unjoni li qed ħares l-interess tal-ħaddiem. Fil-waqt li l-partit li xi darba kien tal-ħaddiem illum iktar għandu interess fil-big business. Dwar din l-istqarrija, dwar din l-osservazzjoni, inti issib qbil. Jiena bqajt inżomm anke ju jgħidha, jien bqajt inżomm l-istess prinċipji, issa l-Partit Laburista jrid jaraw kif qed iżomm l-affarijiet, imma jekk jiena timmexxi l-aġenda tiegħi dwar il-ħaddiema jien naf il-prekarjat. Mela jien qed ngħid isma' l-prekarjat għandu jingħata jew il-gig economy daw l-impjegati u qed imexxiha l-gvern, mela f'dik iċ-ċirkostanza jien dawk l-għanijiet qed jintlaħqu huma allinjati għax xi ħaġa li jrid il-gvern u xi ħaġa li jrid jiena. Issa jekk ikun hemm affarijiet oħra li jrid u jien mhux barridhom xi mhumiex fl-aġenda tiegħi, dak jista' jwieġeb hu mhux jiena. Jiena l-importanti li nżomm l-aġenda tiegħi li nipproteġi u mmexxi l-qudiem l-interess tal-ħaddiema. Imma b'mod ġenerali kif tara, għax inti qed tgħid ċertu kultant naqblu. Jienu l-gvern naqblu kultant. Imma b'mod ġenerali, speċjal il-ħsieb tagħkom, it-tir, il-viżjoni tagħkom tal-ekonomija Maltija kif taħdem. Kif tara l-linjata jew le? Biex ta' kemm kbira din id-diverġenza bejnietkom? Ma jiddependi suġġett u mhux neċessarjament li jkun hemm xi ħaġa ġenerali, iktar xi ħaġa settorjali
naqblu fuq il-gig economy, jew kif ħanimxu fuqhom, jew fuq il-prekarjat, jew fuq il-kondizzjonijiet tal-ħaddiema. Innamna l-aħħar tkellimna fuq il-kwistjoni tal-work-life balance li aħna ridna l-ħlasijiet kollha. Il-gvern qed jgħid jisma' ħanibda u ħanasal, imma mhux immedjatament għax ma naffordjax. Jien qed ngħid mal-employers isma' għaliet jagħmlu ħallasom ta' kollox, l-employer qed jgħid jien ma naffordjax. Il-prinċipju kulħadd irid il-work-life balance, kulħadd irid li jidħlu daw il-leave speċjali, kif ħajsir il-ħlas, issa l-mistoqsija fondamentali, sa jien qed ngħid l-importanti li l-impjegat jirċievi l-ħlasija. Il-gvern qed jgħid ħaġa, l-employer qed jgħid ħaġa oħra, u dak hu dialogu soċjali. Mela, anonimu. Vera li hawn barranin li jaħdmu mingħajr off. Vera li hawn minn mill-minimum wage li jaqbad jagħti percentaġġ minna lill-aġenti? Semmit kemm il-darba, jien ma nistax imma nispekola milli qaluli, imma ma nistax jien neverifika x'jiena fil-postijiet li jien inkun organizzat nara li l-kuntratt tax-xogħol li jingħata l-persuna jrid ikollu l-istess ħlas skont il-ftehim kollettiv. Ġifieri meta jmur jaħdem xi ħadd anyone from any country u jaħdem f'posta xogħol qed jagħmel xogħol ta' ġurnalist, jien ngħidu inti tirċievi daw il-kundizzjonijiet tax-xogħol u jgħid li iva. Issa, jekk hemm posta xogħol li mhux organizzati ma nistax nagħmilha, imma smajna każijiet li ta' abbużi li ma natawx. Skużani, ma tawx leave, ma tawx res kont il-liġi, jew li ma tħallsux l-ħlasijiet ġifri l-overtime bis-sijasa jew nofsu bis-sijasa tej, jew ħadmu ħinijiet esaġerati. Smajnijhom. Kemm ikollok, kemm minn komuni li speċa daw n-nies jiġu għandek, f'liema punt jiġu għandek, għax ovvjament huma organizzati, biex dik il-ħaġa mhux ħadd permetti għax ma ssirx mill-bidu. Kemm kbira l-biċċa tax-xogħol, kemm mifruxa l-problema, ma tistax tkun taf. Ma tistax ikun naf. Għax jien inkun naf biss min jiġi jitkellem. Ma nistax ngħid li min mhux organizzat qed jiġi abbużat, ma nistax ngħidha. Mhux hekk. Għax hemm min jagħti kondizzjonijiet tajbin u mhux organizzati f'union. Ma hemm mija smajna każijiet, u hemm każijiet li huma li ġewwa għandna li ġew abbużati l-ħaddiema u kienu rrapportati fuq il-gazzetti, ġifieri u fil-medja kollha. Ġifieri mhux qed ngħid xi ħaġa, imma kemm hemm mifruxa l-problema huwa impossibbli għalija li nkun naf. Għax m'għandix dik id-dejta u m'għandix dak l-aċċess jiena jekk ma jkollix rikonoxximent ġo post tax-xogħol. L-employer jgħid li inti m'għandekx dritt tidħol hawnhekk. Sewa. Mela, dawk huma mistoqsijiet kollha minn ħati jew minn ħadd tal-patruni. Alright, mela, għandek xi stqarrija tal-aħħar qabel ma mmorru lem? Tal-ġen, għaddejjax. Simpatiku ħafna stjanti. Grazzi. Ir-ritratti ma li tal-għana fuq il-Patreon tiegħu isek xi kandidat ta' Democrats. Tafa li rajt, inti m'intix Patreon jew? Le. Ciao, għarda dak spiċċajna, lili tajb. Mela, tlaqna?